Nirdefaw ngħidu kemm mal-buzz. Min waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna? Merħba għal-episodju ieħor tal-podcast. Illum għandna episodju li jena nħossuha importanti ħafna għaliex. X'ħafna drabi meta nkunu qed nitkellmu dwar meta nkunu qed nixtaru ħwejjeġ akademiċi jew soċjali, ħafna minn drabi meta nkunu qed nqaxxru l-basla fin-nukleju, fil-fond, fl-isfond ta' kollox insibu dejjem l-edukazzjoni. Illum ħanippruvaw eżerċizzju li huwa reverse engineering ta' dak il-proċess. U għalhekk ġibt student fl-studio u għal-istudenti tiegħi Carmel Borch. Carmel huwa professur, huwa lettur fiħdan il-Fakultà tal-Edukazzjoni fl-Università ta' Malta, għandu interessi li interessawna ħafna fosthom pedagogija kritika, l-edukazzjoni popolari, kif ukoll l-edukazzjoni tal-adulti. Huma tliet interessi li jiena nħoss jistgħu jinformaw ħafna l-missjoni soċjali ta' dan il-podcast. Aktar minn hekk, Carmel huwa wieħed minn daw l-akkademiċi li kemm ili nafu sajli nafu 10 snin. Dejjem ifittex spazji ġodda fejn ikun jista' joħloq dialogu. Kemm biex ikompli jinforma li l-nifsu, jena nissuspetta li jem forma ta' riċerka u koll li tkun qiegħda għaddejja waqt li jkun qiegħed jagħmel xi xorta ta' riċerka kwalitattiva u kemm biex jaqsam dak li huwa tgħallem affini li jkompli bil-mod tiegħu itejjeb is-soċjetà. Qabel ma nibdew nixtieq nirrangrazzja ħafna lill-azzjendi li ġimgħa wara ġimgħa jkomplu jgħinuna biex inwasslu dan il-proġett lilkom. Dawn l-azzjendi huma il-Maple, il-Derek Meats, by the way, man, illum għandna barbecue, illum għaw Andrew Derek għadu ma wasalx, imma għandna friża mimlija, fridge nittama li għandna kollox li defrosted, mimlija eġubijiet, burgers, wek, u għandna barbecue għaddej fuq il-bejt lan l-estu 998-6425 ta' fuq, insomma. Aktar minn hekk, grazzi l-Cabs, il-Free Hour, il-bibtana tal-Stretta Birna, xilek iġibjew. Xalik. Kutriko, Garmin, Cabs li wasluna sawax illum bħalma ta' fet niġbdu dokumentarju u kienu huma li ġabruna għadu jduru bina u ħadu ħafna paċenzja bin-nuqqas tarfin loġistiku li għandi jena. State of CBD, kif ukoll il-shoulder compliance, infakkarkom fil-kolonna li beda Charles Kassar, insomma, robli saħnkun għadin fit-tieni u fit-treġi ma taħad il-kolonna. Flus nefasti miex kelma fil-lessiku Malti imma t-niprofaw ninkluduha. Grazzi wkoll li ħbibtan tal-agenda, iktar il-qoddim għandna wkoll xi kodba kemm għalik u kemm għal dawk il-ġmiel ta' patruni li għandna barra. Xan hemm Montanaro ieħor hemm barra moħħkom hemm. Mela, patreon.com/ġomma li jekk tixtiequ tinaqdu ma' din il-komunità €2 fix-xahar tistgħu taraw il-podcast qabel kulħadd spiex tkunu parti minn dik il-demografika privileġġjata. U aktar minn hekk bħalissa qed infasslu kontenut li huwa purament għal patruni. Da kollox seguna Facebook, Instagram, YouTube, the end. Dan il-podcast huwa mxandar ukoll fuq il-Love in Malta. Merħba fostna profs. All right, John. Famus jena. Aħna. Kif inti? Ma ngergrux. Profs, inti segwieħu l-podcast? Ejjon, fedelment. Fedelment. Ekku. Jiena u l-mara wkoll. Estra. Vera toġobni għedi l-ħaġa li nies tal-edukazzjoni tiegħek ukoll isibu valur f'dak li qed nagħmlu, kif ukoll nies li forsi m'għandhomx dik l-istess xorta ta' edukazzjoni u qabdu triq oħra llum dorna għall-università kien hemm ħafna mill-istudenti li jsegwu. Isma' qabel ma nibdew, hemm xi ħwejjeġ fil-biografija tiegħek li forsi għax jiena starrejt biex ta' għalfejn jiena studintek u għalfejn inti ta' interess naħseb għas-segwaċi tagħna. Ma hemm xi affarijiet li forsi fil-biografija tajjeb jgħinuna nikkontestualizzaw minn inti. Ovvjament ippreżentajtni bħala akademiku,
bħala lettur, bħala professur, dak huwa l-aħħar ovvjament kapitlu biex ngħidu hekk ta' ħajti. Ħajti hija twal minn hekk naħseb jiena biex xi ħadd jifhem min jien u għalfejn dan l-impenn kollu tiegħi jrid immur fit-tfoliti. Tifel ta' ħaddiem, gburi, tajjeb li jiena tifel ta' ħaddiem li xi ħadd xi darba f'ħajti qalli li isma' inti għandek lasta bħala tifel ta' ħaddiem ma tistax taqbiża. Kien xi li qalulek dak il-kien. Żgur, ġifieri postok mhuwiex l-Università bil-Malti, qed tifhem. Ovvjament hawn ħafna tfal tal-ħaddiema eluf ġifieri fl-istorja li belaw din il-liska, li emnu li postom mhuwiex hemm fuq l-Università. U allura ovvjament dawn huma fost dik l-istatistika tajjeb li aħna nitkellmu dwar bħala tfal falluti, tfal li ma jirnexxux, tajjeb tfal li ma rridux jafu bl-iskola, tfal li moħħhom ma jtihomx, etc. Ġifieri bażikament nagħtu tikket tal-vitmi u x'vera tal-mod sistematiku kif aħna inwarbu l-tfal. Ovvjament jien stajt bqajt taħta bħalma huma ovvjament dawn l-eluf li qegħdin insemmu. Però jiena ddeċidejt qed tifhem li nisfida. Mhux vera, din il-perċezzjoni ta' ċertu nies li għalina tfal tal-ħaddiema postna mhuwiex tajjeb f'ċertu lok. U ovvjament iddeċidejt li nkompli tajjeb il-vjaġġ edukattiv tiegħi li formali, però mhux hekk biss f'nofs il-kors jew f'terz tal-kors tal-Università, iddeċidejt li naqbad il-bagalja u nitlaq lej l-Amerika bħala student exchange. U hemmhekk ovvjament rajt dinja oħra. Tajjeb, u hemmhekk indunajt li jisma' aħjar tkun vopa fl-oċean milli balena ġoskutella li hija Malta. U dik ovvjament tatni perspettiva oħra. Minn hemmhekk ovvjament ġejt lura, gradwajt, etc. U l-ewwel xi ħaġa ġietni f'moħħija li nerġa' nirritorna lejn dik il-parti tad-dinja din id-darba mhux l-Istati Uniti imma l-Amerika. Ovvjament hemmhekk il-Kanada, skużani, hemmhekk sibt ruħi f'wieħed mill-aqwa istituti tal-edukazzjoni li tista' ssib ruħek fih, għamilna 5 snin hemmhekk, ġibt id-dottorat. Ontario Institute for Studies in Education li huwa parti kien istitut affiljat ma' l-Università ta' Toronto li hija università irrenkjata mal-ewwel 20 fid-dinja, ġifieri dik hija l-formazzjoni li ħadd minn dan l-istitut tifhem ta' 5,000 biex ngħidu hekk fil-qasam tiegħu. Ġejt lura insomma u ovvjament imbagħad bil-mod dħalt fid-dinja akkademika. Però l-importanti għalija huwa li qatt ma nsejt l-eruq tiegħi. Għax dik hija l-iktar mument etikament sensittiv. Ikonna ħafna studenti li huma quliet il-ħaddiema li ġew l-università huma dawk li ngħidulhom l-ewwel ġenerazzjoni ta' studenti u jagħmlu minn kollox biex jibnu din il-faċċata ta' minn fejn ġew. Jistħu jgħidu minn fejn ġew, jibżaw, jgħidu minn fejn ġew, jiddejqu meta xi ħadd jiskoprihom minn fejn ġew. U dak huma l-iktar nies problematiċi viżavi l-edukazzjoni għax inti ovvjament jekk inti se taħdem bħala għalliem fi-skejjel tal-istat, l-istat għandu dritt li jibgħatek prattikament fejn hemm bżonn. U inti tista' tkun għalliem tajjeb f'reġjun fej ovvjament il-massa l-kbira ta' tfal ġejjin mill-klassi tal-ħaddiema. Immaġina qiegħed ma' daw it-tfal u qed tiċħad l-eruq tiegħek. Mela l-iktar preġġu naħseb li għandi. Meta nħares li l-mera u nara dnubit li għandi, però għandi preġġu wieħed li qatt tajjeb ma ċħadt minn fejn jien u minn fejn ġej u qatt ma tradixxejt il-klassi li minn fejn ovvjament jiena twilit. U dik hija importanti ħafna. Sadattant però bil-kodiċi lingwistika li għandi bil-mannerizmi tiegħi. Dak kollu li ġbart f'34 sena ta' professjoni kapaċi nidħol minn kull bib li tista' ovvjament tippreżentali. Ħassasik x'kien hemm qatt affarijiet li nixtieq insaqsik dwar dan kollu. Xi motiva lil dal-bniedem biex jistqarlek żewġ mistoqsijiet, x'taħseb li motiva lil dal-bniedem biex jistqarlek li jisma' inti għandek dan il-limitu u dak il-limitu ma jinqabis minħabba l-klassi soċjali tiegħek. U memuża magħha hija forsi mhux għalfejn l-identità ta' dal-bniedem, imma fejn iltqajt miegħu da f'ħajtek biex qallek din il-ħaġa. Ovvjament din kienet laqa tifhem informali, hija kienet laqa soċjali, m'hemmx dubju li dan kien ġej minn klassi soċjali li taħseb li twildet biex tmexxi, li m'hemmx alternattiva fit-tmexxija għal din il-klassi soċjali. Ovvjament rat li kellha l-libertà
kważi l-ardir, u li tistqar miegħi propju dan li qed ngħidlek jiena, ġifieri. Dak iż-żmien kont bniedem kwiet ġwejjef mhux se tgħidili ovvjament illum, tajjeb, għax ħol xarek u ġib iż-żejt, imma ovvjament kienet wake up call għalija. Hemmhekk bdejt ninduna li d-dinja hija salvaġġa wara kollox. Tifhem? U hemm klassijiet soċjali ovvjament li minkejja il-diskors kollu tal-għaqda nazzjonali li kultant nisimgħu mill-mexxejja tagħna hija kollox barra ovvjament esseri unita. Il-moment li tajt li titkellem f'dak it-termini ta' għaqda nazzjonali huwa il-moment li qed tiċħad tajjeb li m'hemmx soċjetà li m'għandix saffi soċjali. U il-moment li inti qed taħrab u taljena rasek minn dik ir-realtà kifra li kull soċjetà ovvjament hija mmarkata biha. Naħseb li tal-għaqda nazzjonali nara ftit fittizja fis-sens li din is-soċjetà daqqas femet li huma l-valuri li jgvernaw għadna qas nistgħu naqblu jekk il-qtil ta' ġurnalista u xi ħaġa ħażina jew xi ħaġa li hija mhux xorta biex jekk ma nistgħux naqblu fuq xi ħaġa daqstant fundamentali. Hemm problema speċa tkun koeżjoni falsa. Allura din hija l-ġlieda tiegħi John ta' 30 sena issa, ġifieri 3 deċenji. Għal-ġustizzja soċjali, ġifieri kull fejn taqra biċċa xogħol tiegħi, kull fejn tismani, kull fejn tarani, dejjem hemm propju fl-isfond din il-ġlieda. Tajjeb? U allura naf li l-edukazzjoni hija waħda minn dawk l-ispazji fejn jekk irridu bis-serjetà tajjeb l-ekwità, l-ugwaljanza, etc. bil-fors, irridu nitlu fiha b'mod kapillari u niġġieldu din il-ġlieda għalija għaddiża missjoni tajjeb brisq, tajjeb l-iktar tfal marginalizzati. Però jekk ngħidlek, speċa fl-esperjenza tiegħi, hemm mela m'hemmx problema ta' klassiżmu nasef kull soċjetà hemm din il-problema, però mhux speċta awtomatiku li xi ħadd minn klassi iktar għolja minni li ħajsmerni, jew li ħajaħseb li jiena m'għandix post fit-tmexxija. Le, żgur, dak kien l-inkontru tiegħi. Li rrid ngħid ukoll huwa importanti naħseb għaliex mbagħad jibdew jifhmu min qed jismana u min qed jarana din il-passjoni biex ngħidula hekk minn fejn ġejja. Ovvjament immaġina tifel ta' ħaddiem tajjeb igradwa u se jmur jagħmel l-istudji tiegħu postgrad. Tajjeb mhux fejn tarani ommi madwar il-kantuniera, imma ovvjament distanza pjuttost twila u bi flus il-missier ħaddiem. Tajjeb. Issa dik tatni saħħa saffi ieħor ta' saħħa. Għax ovvjament jien l-għandi spak illum il-ġurnata minn imexxini, l-għandi ħbula, tajjeb li jmexxuni m'għandi xejn. Kull ma naf li għandi huwa kollu bl-araq u b'demmi. U allura dik tispjega għalfejn minix laqi, tajjeb, ngħid li għandi ngħid, inħarslek f'għajnejk u ngħidlek li għandi ngħid, dik is-saħħa ma tiġix mix-xejn. Dik is-saħħa tiġi minn preparazzjoni mentali. Kieku jien għandi l-ispak, kieku jien hemm min imexxini prudenti ħafna iktar forsi f'diskorsi, imma l-fatt li jiena ma nirrispondi lil ħadd dik it-tieni saħħa morali tremenda. Li nkun fejn inkun ixini l-istituzzjoni u minnu qudiemi ngħid li għandi ngħid mingħajr biża' u mingħajr apoloġija. Dak huwa Karmel Borġ. Hemm storja twila wara din is-saħħa li qed tara quddiemek. Mela nibdew speċta din it-taħdida bl-aktar mod wiesa. Sewwa. Ħalli tkun tista' jinaħob id-definizzjonijiet sabiex inkun nista' norjenta ruħi sew ħalli nifhem li qed nifhmu l-istess ħaġa, partikolarment xi ħaġa li tkun daqshekk fundamentali għal konversazzjoni tagħna llum. Naf li ħafna nies jimmaġinaw kif jismgħu l-kelma edukazzjoni jimmaġinaw l-iskola. Ekku. Jiena u inti nafu li dak huwa speċi taħsib limitat ħafna. Dak huwa żball fundamentali, li id-definizzjoni tiegħek ta' edukazzjoni tista' Mela ħanibdew. Ir-relazzjoni tagħna bħalissa John hija relazzjoni essenzjalment edukattiva pedagogika. Bħalissa għaliex tħanna issa mhux f'relazzjoni ta' interrogatur tajjeb u l-interrogat jew inkella l-bniedem li qed jisma' tajjeb u l-bniedem li qed jagħti l-informazzjoni jiena tinħoss hawnhekk li tħanna fl-atmosfera ta' konverzazzjoni u f'atmosfera ta' dialogu.
Sinti taf li hemm dialogu ġenwin, tajjeb, u nħoss diġà fil-ftit minuti li jenna flimkien li dan huwa dialogu ġenwin u pseudo-dialogu. X'inhu pseudo-dialogu? Pseudo-dialogu huwa tipiku ta' ħafna mill-politikanti hemm barra. Imorru ta' parsi biex jikkonsultaw, ma diġà għandhom it-tweġibiet għal-mistoqsijiet tagħhom stess. Dak huwa il-pseudo-dialogu. Id-dialogu vera li naħseb jiena bdejna niżvolġu f'dan l-istudju huwa dak il-mument fejn it-tnejn qegħdin nisimgħu lil xulxin u t-tnejn nirrikonoxxu lil xulxin. Li aħna studenti ta' xulxin. Li aħna malmin ta' xulxin. U allura huwa proċess fejn hemm il-mument fejn inti qed tisma' tajjeb u forsi qed tirrifletti, hemm il-mument fejn inti tajjeb ukoll fejn jiena wkoll li qed nisma' u qed nirrifletti. Jien min jien mhux għax għamilt 30 sena nisma' lili nnifsi, f'imħabba waħda għall-leħen u għall-ħsejjes li nagħmel jien. Jien min jien għax kbirt fl-esperjenza ta' ħaddieħor. Jien min jien għax kbirt fl-eluf ta' dialogi li għamilt lokalment u internazzjonalment. Ma dik hija għalija l-edukazzjoni, dak il-proċess miftuħ, ġenwin, onest, informat mir-rispett mill-imħabba sejħila li trid fejn aħna din ninfetħu għal xulxin bħala malmin ta' xulxin, però wkoll bħala studenti ta' xulxin. U allura f'dak il-proċess meta jkun onest u miftuħ u dialogu ta' vera, inti għandek sitwazzjoni fejn it-tnejn li aħna qegħdin nipproduċu l-erf, qegħdin nipproduċu t-tarif. Mela m'għandekx l-espert li huwa lajn tal-erf u t-tarif u li ieħor il-karta xuga l-isponsa li b'mod passiv tajjeb qed jisma' f'din id-dialogu ġenwin il-kol kemm aħna attivi. U allura se ngħaddu minn sempliċement oġġett ta' passività għal suġġett attiv. Nista' nitlob eżempju ftit iktar b'xi mod dettaljat, għax per eżempju ġini f'moħħi meta semmejt l-espert. Ngħidu John li ma jifhem xejn fl-inġinerija, ma jidħol fi klassi fejn ħajibdew jgħalmuh il-ħwejjeġ fundamentali tal-inġinerija. Skontok, pedagogija tajba f'dak il-kuntest, fejn John ma jifhem xejn. John għandu bżonn jitgħallem. X'inhi pedagogija tajba? Li jiena bħala bniedem li essenzjalment m'għandi l-ebda għarfien fil-qasam ningħata l-opportunità li nistaqsi, li nitħaddet, li x'isawwar pedagogija tajba f'dak il-kuntest? Pedagogija tajba, John, tibda mill-kurzità. Dak huwa il-bidu tajjeb ta' proċess edukattiv li huwa formattiv, li huwa produttiv. Il-kurzità. Issa aħna nafu li fil-proċess ta' ħafna tfal jibdew b'ħafna kurzità kmini ħafna f'ħajjithom u dik il-kurzità tibda tmajna, tibda tinqatel minn sistema edukattiva li ma jinteressajiex il-leħen tat-tifel u t-tifla, ma jinteressajiex il-kurzità tal-bniedem tat-tifel jew tifla jew tat-tfal, ma jinteressa li tisma' lilha nnifisha. Ġifieri dik hija l-pedagogija predominanti issa forsi jkollna ċans nitlu fiha wkoll bl-esperjenza personali tiegħi. Mela il-mument tajjeb li inti taħkem fuq it-tifel jew tifla b'tali mod li tkissirlu kull element ta' kurzità huwa l-mument li qtilt lit-tifel jew tifla bħala persuna. Mela minn hemm dak huwa l-bidu ta' pedagogija tajjeb pedagogija sana, mal-kurzità, ovvjament inti semmejta, hemm il-kelma mistoqsija. Il-poter tal-mistoqsija. Mela pedagogija tajba mhijiex il-pedagogija tas-soluzzjoni, imma il-pedagogija tajjeb li timponi jew inkella tpoġġi l-qudiem il-mistoqsija. U allura il-bidu ta' kull proċess edukattiv san, produttiv, għandu dal-element qawwi ta' kurzità, però fiċ-ċentru tiegħu hemm il-mistoqsija. Il-moment li inti tibni pedagogija fejn il-mistoqsija hija dik tal-aħħar tal-istudent xipli, jolli sibajk lejn l-aħħar biex forsi jikjarifika xi ħaġa huwa l-mument again li tilt il-proċess edukattiv. Mela l-mistoqsija hija dik l-esperjenza li setejna tajjeb flimkien nipproduċu l-erf u niskopru erf ġdid.
Ma però kollox jibda minn dan l-isforz ġenwin tajjeb li natu spazju propju għal dawn il-mistoqsijiet. U natu spazju wkoll għad-dubi. Tant m'għandniex dan l-ispazju li ġieli nkun qed nagħllem pereżempju third years jiena l-università. Third years taf xi tfisser inti. 11 sena ta' edukazzjoni obbligatorja. Jekk se tkompli mela sentej oħra, għoddhom 13, ma dawk it-13 tajjeb għandek ukoll 3 snin oħra università, 16 sena, fejn din is-sistema għalmitek tibża issaqsi mistoqsija, tibża tisfida lill-allim, tibża tisfida dak li qed joffrilek l-allim. 16 sena, mhux ċajt. Ġifieri meta nitkellmu dwar poplu passiv, dwar poplu li jidher aljenat, dwar poplu li jidher indifferenti, dwar poplu li jibża jsaqsi mistoqsija, it-tweġiba tiegħi hija ħarsu lej is-soċjalizzazzjoni li ħadna f'dawn is-16 sena li ilkom fl-edukazzjoni formali. U hemmhekk tibda l-mixja mal-istudenti tiegħi biex naraw daqsxejn din is-sistema edukattiva fejn waslithom. Li huma passivi, li huma beżanin, li huma daħlu f'din il-kultura ta' biża mill-libertà, tinsiex, fil-bidu nibda jien nidħol bl-idea li jismantihom l-ispazju kollu. Imma jibżaw mill-libertà, jibżaw mill-ħelsien. Min fejn ġejja? Allura qabel ma ngħaddi għall-pedagoġija tad-dialogu, l-ewwel 3 sessjonijiet mill-inqas ngħadduhom nirriflettu b'mod kritiku il-biografija edukattiva personali tagħhom. Min fejn ġejjin? Għax jekk ħadd ma jinterrompi dan iċ-ċirku vizzjuż, da x'ħajamlu? Sena wara jiggradwaw, fejn ħajmorru fil-klassi. U x'ħajamlu fil-klassi? Jirriproduċu is-16 sena, 18 sena ta' soċjalizzazzjoni li jkunu ħadu tajjeb mhux biss l-iskola, għax din forsi rridu nitkellmu ħanwessaw l-edukazzjoni. Imma f'kull prattikament spazju li sabu ruhom fih, jekk hija knisja, jekk hija politika, x'aktarx jekk hija familja, etc. Ġifieri din is-soċjalizzazzjoni li inti ddaħlek f'din il-kultura tal-biża mill-ħelsien, tajjeb, ma ġitx mix-xejn. Ġiet minn dawn il-kuntesti multipliċi li jiġġeneraw din il-biża, din il-kultura tal-biża mill-ħelsien. Mela, biex nagħmel naqra sommarju ta' dak li għadna sissa, ħalli nkunu nistgħu norjentaw ruħna naraw il-pass li jmiss x'inhu. Mela, pedagogija li hija tajba hija dik li titmaħħal kuriżità u mhux toqtolha, anzi qabli l-aqwa li wajjek tkabbara. Il-kuriżità ovvjament manifesta ruħha b'mod dialoġiku permezz tal-mistoqsija. U l-istudent jew il-persuna li kwalunkwe persuna li ħajkun parteċipi fil-pedagogija jekkux l-allim jew l-istudent għandu ifittex il-kuraġġ li jeħles, ġifieri jeħles ruh mhux jeħles ma jagħmel ġejle, anzi li jfittex il-ħelsien permezz ta' kemm jista' jkun mistoqsijiet. Imma rax saħħa tremenda għandha l-edukazzjoni. Ħafna drabi meta nitkellmu dwar l-edukazzjoni litteralment nibbanalizzawha. Kemm ħanixtru laptops, kemm ħanixtru tablets, kemm ħanlibsu maskri, hemmhekk tisma' diskussjoni. Ma qegħdin nitkellmu fuq ħelsien, qegħdin nitkellmu fuq morali, qegħdin nitkellmu fuq etika, għarax kontenut qawwi għandha l-edukazzjoni lil tajjeb mid-deċiżjoni tekniċi li nistgħu nieħdu. Għaliex? Għax l-edukazzjoni bħalma tista' tillibera semmejna il-kelma ħelsien, bħalma tista' teħles, tista' tjassar ukoll. U dawn iż-żewġ toroq li ħan nitkellmu daqsxejn b'mod binarju, tajjeb, huma toroq essenzjalment etiċi, morali, politiċi, tajjeb, u ideoloġiċi wkoll. Mela hawnhekk ħanitlu fil-kunċett li l-edukazzjoni qatt ma tista' tkun neutrali. M'hemm xejn neutrali, m'hemm xejn innoċenti fl-edukazzjoni. L-edukazzjoni jekk ħanoħduha bis-serjetà, hija informata il-ħin kollu minn dawn id-deċiżjonijiet morali u etiċi li nistgħu nieħdu. Mela l-edukazzjoni għandha d-dimensjoni kera tagħha wkoll l-edukazzjoni tista' tjassar. U sfortunatament, meta wieħed iħares lura li l-proċess edukattiv jara ħafna jasar fis-sistema u fil-proċess edukattiv tagħna. Jasar tfisser mela li inti daħħalt
li tfal li l-korp studentesk mhux biex toffrilhom spazju li jilliberhom, imma spazju li jdaħħalhom f'din il-kultura ta' silenzju, f'din ir-relazzjoni vertikali ma' min huwa s-sors tal-erf, ma' min hu il-fonti tal-erf. U meta inti tidħol f'dik it-tip ta' relazzjoni, l-erf ma jibqax erf. L-erf isir tarif. Mela għandek ħafna tfal li għalina huma suċċess li akkumulaw it-tarif ma mhumiex orrif. U dik hija differenza ewlenija bej edukazzjoni tajba u edukazzjoni inqas tajba. Jien naħseb li parti mill-fidwa li jkun qed ifittxu partikolarment naħseb tfal li jkunu ġejjin li jkunu bin il-ħaddiem, naħseb li jifmu bħelsien huwa li tkun li temanċipan ruħek finanzjarjament, li l-edukazzjoni tkun il-conduit bej il-jasar ta' ħajja fej għandek prekarjat finanzjarju. U issa ma sirt avukat, nista' nifdiru, nista' nuħsib tiegħi nnifsi. Kemm huwa din hija nota importanti ħafna u li jekk tippermetti li tini ftit minuti għax nota importanti. Franz Fanon qatt smajt bih jew rajtu. Franz Fanon għandu żewġ kotba importanti ħafna. Spellija Franz Firqanize. Fanon. Firqanone. Għandu wieħed jismu Black Skin White Mask. Okay. U ieħor jismu Wretched of the Earth. Okay? Dan ovvjament kienet jikteb fil-kuntest koloniali, jew ħajar post-koloniali. U bażikament Franz Fanon li qiegħed jgħid huwa isma' biex aħna verament nakkwistaw il-ħelsien u din tottalina anka bħala Maltin, ma jistax ikun li inti temmen li tkun ħieles tfisser li tieħu post l-oppressur. Il-moment li il-meta tiegħek l-injama tiegħek huwa l-oppressur, inti prattikament ma ħadd titrasforma qatt lilek innifsek lill-oppressur u l-komunità li inti tifforma biha. Ġifieri, dak li qed tgħid inti huwa spot on. Għaliex ħafna drabi min qiegħed hemm misfel x'qed jiġri? Prattikament qed jilbes il-libsa tal-oppressur. Bl-Ingliż ngħidu the oppressor's consciousness within. Fejn inti prattikament m'intix qed taħseb f'dinja li mhix, imma taħseb f'dinja li hi bl-oppressur il-meta tiegħek, l-istilla ta' Betlehem tiegħek, id-direzzjoni tiegħek. U meta inti tagħmel l-oppressur tiegħek, id-direzzjoni tiegħek qatt ma ħadd immanċipa lilek innifsek, għalhekk imbagħad għandek il-Paulo Freire bil-pedagoġija tal-oppressi, fejn hawnhekk ovvjament qed joħloq pedagoġija minn isfel u mhux iddettata minn fuq. Għaliex min qiegħed hemm fuq, min qiegħed fil-privileġġ ma jista' qatt jemanċipak, inti tittoħloq qafas emanċipatorju u dak il-qafas emanċipatorju ma tistax toħolqu bil-oppressur il-meta tiegħek, il-lasta tiegħek. Mela jekk qegħdin nitkellmu fuq trasformazzjoni, jekk qegħdin nitkellmu fuq edukazzjoni li temanċipa, jekk qegħdin nitkellmu fuq edukazzjoni li tillibera, bil-fors irridu ndaħlu fil-equation il-kelma utopija, għax utopija ma tfissirx li inti moħħok flajru, utopija tfisser li qed toħlom, qed taħseb, għandek viżjoni li lin mid-dinja li hi. Tajjeb, ġifieri it-trasformazzjoni mhijiex mibnija fuq l-status quo, għax l-status quo soċjali huwa salvaġġ, tajjeb huwa qalil, tajjeb huwa inekwitabbli, tajjeb huwa oppressiv, etc. Mel-edukazzjoni li qed tippreparak għal ħajja, kultant jajruni biha, inti qed tipprepara l-istudenti tiegħek għal xi ħaġa li mhix. Champion int, għadek ma tafx x'unur għamiltli meta tgħid li dak il-biċċa tax-xogħol. Alla ħares nipprepara l-istudenti tagħna għad-dinja li hi, salvaġġa kif inhi, tajjeb oppressiva kif inhi, etc. Mela l-edukatur vera huwa edukatur viżjonarju, edukatur li qed jaħseb f'paradigmi li lim mid-dinja li hi. Mingħajr din l-idea ma jista' qatt ikollok trasformazzjoni. Ikollok lob kif naraw anke f'pajjiżna mas-sistema, u noqogħdu nilagħbu biex inħallu kollox prattikament kif inhu. U dak li qed jiġri fis-sistema edukattiva, jekk tippermettili waħda John.
Illum id-demografija tal-istudenti nbidlet ħafna mid-demografija li niftakar jiena meta kont l-università, anka f'dik li għandu x'aqsam ma' età. Tajjeb, allura ħajkollok studenti ta' 18-il sena li ovvjament ħarġu dritt mis-sixth form tagħna, u għandek ukoll nies li wara tant snin jaħdmu jew irabbu irritornaw tajjeb lejn istituzzjoni formali. U waħda mill-eżerċizzji li nagħmel wara li intihom modelli differenti ta' edukazzjoni fosthom l-edukazzjoni trasmissiva kif għandna sal-ġurnata tal-lum, ngħidulhom ma liema mudell intom tidentifikaw ruħkom. U nista' ngħidlek li 98% tal-istudenti jew partiċipanti sejħilhom li trid jidentifikaw ruħhom ma' din il-mudell trasmissiv fej prattikament għal 18-il sena u iktar għandek l-espert, is-sors, il-fonti, line tal-informazzjoni li ġerment huwa l-edukatur, u mbagħad fuq in-naħa l-oħra prattikament għandek l-istudenti jisimgħu, jikkupjaw in-noti u jirrepetu x'aktarx fl-aħħar tas-semestru tas-sena, eċċetera. Imma qed tifhem x'qed jiġri? Mela inti għandek ġenerazzjonijiet differenti u kollha din jidentifikaw ruħhom f'dan il-pajjiż li għandna ma l-istess modell. Daħħalna tablets, daħħalna laptops, daħħalna l-interactive whiteboards, imma prattikament ir-relazzjoni edukattiva dak li konna din nitkellmu fil-bidu baqgħet prattikament l-istess. Mela immodernizzajna l-qoxra. Illudejna lil nfusna li dik il-qoxra se ġib bidla fis-sistema edukattiva. Però fir-realtà bqajna kif konna 20-30 sena ilu. Forsi iktar sexy is-sistema tagħna, forsi iktar palatabbli, iktar moderna, iktar fejna fina teknoloġika. Imma l-bixra biss. Pratikament il-qalba pratikament baqat li hi. U din nikkonferma jilek bl-evidenza u bil-riċerka. Ġifieri kull riċerka li għamilna dwar l-introduzzjoni ta' teknoloġija fil-klassijiet, il-famuż interactive whiteboard, etc., daw prattikament qed iservu ta' blackboards teknoloġiċi. Mela it-trasmissjoni ma nbidlitx, saret aktar palatabbli, saret aktar modernizzata, però prattikament bqajna bl-istess tajjeb relazzjoni, tajjeb vertikali, trasmissiva bejn l-allim li huwa s-sors, il-fonti tal-erf u prattikament il-ġgaj ta' studenteska li hija hemmhekk passiva, etc. Mela il-passività li għandna fil-pajjiż nistgħu tajjeb nanalizzawha u nistgħu noħorġu b'analiżi konkreta ta' dak li qed jiġri. Mela għandna pretensjonijiet demokratiċi, però proċess edukattiv li huwa antidemokratiku. U dak huwa l-paradoks enormi li għandna fil-pajjiż. Għandna ħafna pretensjonijiet, tajjeb, però meta nħarsu lej il-proċessi edukattivi, lej il-kuntesti li jiġġeneraw l-edukazzjoni huma kollha kollox barra proċessi spazji demokratiċi kif iddefinixxejnihom sintendi fil-bidu ta' dan il-programm. Mawra sal-ħanut ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Ġifieri qed li għandna biċċa għodda utli ħafna li hija demokrazija, imma il-mod li bih nitrawmu ma jħejjinix biex dik il-biċċa għodda nużawha kif jixraq li. Dan huwa pajjiż tal-proset tal-programm jew tal-proset ministru. Dawn ma jiġux mix-xejn, dawn il-frażijiet. Aħna nitku u ngħaddu żmien, però warahom hemm ideoloġija sħiħa. Ġifieri inti jaf ikollok programm medjokri hawnhekk, iċempillek xi ħadd proset tal-programm. Qasbis ħaseb biss diġerixxa jista' jkun qed ngħidlek programm mill-aktar medju proset tal-programm. Ġifieri dan laqqas biss għandu il-ħila janalizza, ġifieri laqqas għandu filtru. Dan ġifieri mhuwiex intelligenti hu, imma l-analiżi tajjeb il-mistoqsija, il-kapaċità li tiddubita dawn huma ħiliet John ma jitwildux miegħek. Tajjeb, ma jitwildux jew ma jikbrux fuq siġra. Ma taħsibx ma li hemm min ikollu iktar proklività għal kurżità minn ħaddieħor? Ħanajdlek kif għadlek l-edukazzjoni mhix biss
u vera id-dominju tal-iskejjel. Inti għandek tfal iffortunati li għandhom ovvjament il-kapital soċjali, il-kapital kulturali tal-ġenituri, issa nitkellmu xejn fuq ir-relazzjoni, u l-kapital ekonomiku biex imorru lilin, jimirħu lilin mill-iskola. U allura ovvjament ċertu ħiliet jakkwistawhom mhux permezz tal-iskola imma minkejja l-iskola. U hawnhekk fejn nitlu immedjatament għal klassijiet soċjali jekk tridu nitlu hemmhekk. Però inti qed ngħid li il-tiswir bioloġiku tal-bniedem ma jidħolx fiha, li m'hemmx pereżempju jiena kont bniedem nervuż ħafna u minkejja li oħti kellha l-istess trobbija tiegħi, oħti akademikament kienet stilla u jiena kont proġa. U llum il-ġurnata nintemaħ li parti minn dak ir-raġuni kien il-fatt li jiena ma konx kapaċi noqgħod żewġ minuti bil-qiegħda. U dik kienet tendenza li l-bioloġija tiegħi kienet li kelli naf iktar adrenalina, iktar ma nafx xi raġuni kont iktar imqaqqal minn oħti. Inti taqbel li hemm ukoll daw l-elementi. Naħseb inkun giddib u vera jekk nipprova nipperswadi lilek u min qed jismana li l-element bioloġiku ovvjament ma jiddeterminax sa ċertu punt tajjeb it-traġett edukattiv tal-bniedem. Huwa fattur ukoll. Huwa fattur, ma ovvjament il-kuntest huwa importanti ħafna u aħna nitkellmu dwar kuntesti li jew se jgħinuk tikber. U ovvjament jgħinuk tfisser li għedin jifmu il-komplessità tiegħek u preparati u issa nitkellmu fuq sistemi edukattivi oħrajn li huma preparatissimi biex mhux biss jitkellmu dwar l-inklużjoni, mhux biss jitkellmu dwar id-diversità, però għandhom l-istrutturi f'posthom, għandhom il-politika f'posthom, għandhom il-kultura f'posta, għandhom l-attitudni f'posta, għandhom il-pedagogija f'posta, għandhom il-kurrikulu f'postu, dawn issa l-qalba u vera tal-inklużjoni, mhux id-dokumenti il-elxu dwar l-inklużjoni, mela il-kuntest kemm tal-iskola kif ukoll kuntesti oħrajn se jgħinu jew nkella ifixklu biex inti tilħaq il-milja tiegħek. Int min int. Tajjeb? Hemm ħafna li għad li għandi ħafna mistoqsijiet dwarhom. Mela, biex nikkjarifika waħda jekk ma jimpurtax. Meta qed nitkellmu fuq l-utopija qed nitkellmu dwar ideal. Għax naf perswas li għaw ħafna uħut li kif jismaw il-kelma utopija, jow jgħidu xos fl-arja, fil-kastelli fl-arja, jow kalla jgħidu l-utopija ma ta' provajnija bil-komunizmu għara ġġara taħ Stalin, għara ġġara taħ Pol Pot. Aħna qed nitkellmu dwar l-utopija hija il-kapaċità li taħseb lil-in mid-dinja li hi. Għaliex, għax ovvjament il-bniedem li jimxi u din hija ovvjament l-edukazzjoni kif nifhimha jien, u għal-bniedem li jirrealizza li huwa fid-dinja. Li huwa qiegħed f'relazzjoni mad-dinja. U dik ir-relazzjoni mad-dinja hija relazzjoni attiva, vibranti. Mela biex inti tkun kapaċi toħlom lilin, taħseb lilin, l-ewwel kapaċità li jrid ikollok huwa li tifhem illum. U għalhekk l-importanza tal-ħsieb kritiku, għax mingħajr il-ħsieb kritiku ma tistax taqra id-dinja, ma tistax issemmi lid-dinja, ma tistax tidħol f'relazzjoni kritika mad-dinja, u allura l-utopija, il-viżjoni tad-dinja li mhijiex tiġi l-ewwel mill-qari tad-dinja li hi. Dak huwa l-bidu, għalhekk jiġifieri hija fqira s-sistema tagħna. Illa għaliex m'għandekx dak l-ispazju li taqra propju id-dinja li hi mod kritiku, mingħajr dak il-qari ma tistax tgħaddi mbagħad għall-azzjoni fuq id-dinja. U allura għat-trasformazzjoni, trasformazzjoni għandha dawn iż-żewġ elementi dejjem fid-dialogu ma' xulxin. Il-qari tad-dinja u l-qari tad-dinja hija ħila u hija attitudni, u allura jekk inti f'kultura ta' biża' ta' nuqqas ta' ħelsien din qatt ma se tasal għaliha. Però minn hawnhekk biex ikollok trasformazzjoni trid tgħaddi għal azzjoni fuq id-dinja. Bl-idea ta' trasformazzjoni mela l-proċess trasformattiv fih innifsu huwa proċess utopiku. Mela il-messaġġ tiegħi huwa ċar, John, ejja nirritornaw
għal vera definizzjoni tal-utopija, mela hija mmorru minn utopija bħala tajira, kif qed tibża inti, da rasu fl-ajru, da ħallim, da qed fit-torri tal-Livorju, għal din id-definizzjoni li din nagħtu l-utopija tiġi bl-azzjoni. Bl-azzjoni informata mir-relazzjoni kritika mad-dinja. U dik hija l-bażi edukattiva kif nifhimha jint almenu. U li xtaqt instaqsi aktar dwar ukoll u hawnhekk forsi hawnhekk jimtu naqa' mistoqsijiet li jien għandi ħafna mistoqsijiet dwarhom. Li bdejt nitkellmu fuq il-kwistjoni tal-ġerarkiji bl-oppressur u hawnhekk ovvjament nistgħu nżewġu it-tema tal-poter, magħha x'inhu l-poter, bdejt issemmi ukoll li d-dinja hija selvaġġa. Ħanibdew nippruvaw naqbduha biċċa. Mela. Għax naħseb hawnhekk hawn ħwejjeġ li fej mawx akkordju perfett bejni u bejnek, forsi tajjeb li nasru. Ma tkompli, John, qed tara fejn toħodna d-diskussjoni li mhix sempliċement kemm ħannatu tablets, kemm ħanqasmu tablets. Mhux ovvja. Le ma kellix dubju li għal xi ħud forsi mhux ovvja barra, qegħdin nindunaw kemm profonda tajjeb l-edukazzjoni u d-diskors dwar u kemm nibbanalizzaw. Il-proċess edukattiv. U biex digressjoni żgħira dal-podcast juri kemm in-nies mhumiex fucking banali, mhux vera. Illum għamilna ġurnata nduru waqqafna il-grocer, waqfuni l-istudenti tal-università, tant kienet firxa wiesa ta' nies li jsibu ħafna valur f'daw it-taħdidiet li nieħdu l-ħin biex niskrutinizzaw, biex niddistillaw, imma għalfej għax l-slogan huwa l-iktar ħaġa faċli li nbieħlek ma nafak ma ħantik l-slogan ħalli lilek speċa ninqeda bik bażikament. Mela, tlaqna naqra fuq dil-idea tal-ġerarkiji. Jiena ma nsibx problema bil-ġerarkiji, jiena nħoss li pereżempju fil-kuntest tagħna bħalissa meta niġu għall-edukazzjoni minkejja li hawn dialogu, jiena xorta nirrispettak bħala l-espert li għamel 30 sena jew iktar insomma jitrawem dal-arfin. U jiena nħossni privileġġjat anzi li qiegħed hawnhekk. Issa mbagħad jiena forsi nħossni fil-dinja tal-medja. Jiena qiegħed ingawdi ċertu status. U dik ma nsibx problema biha. Ħanajdlek punt importanti hawnhekk għax qed tagħmel osservazzjoni li huma kruċjali għal mod kif naħseb jiena dwar l-edukazzjoni. Mela jien ġej mid-dinja tal-edukazzjoni issa naħseb jiena għatta miljun darba trasformattiva. Mela ovvjament edukazzjoni impenjata. Edukazzjoni li m'għandha l-ebda illużjoni li hija neutrali, jew innoċenti, jew apolitika. Issa x'inhu rwol eżattament kif qed tgħid inti tal-edukatur f'din is-sitwazzjoni. Mela, fis-sitwazzjoni trasmissiva fejn l-edukatur huwa kollox, hemmhekk għandek sitwazzjoni fejn prattikament relazzjoni hija waħda autokratika. Fejn inti prattikament il-kelma tiegħek hija l-liġi f'ħafna sitwazzjonijiet li mhux ta' Malta biss imma f'ħafna kulturi hemm barra. Nistgħu nitkellmu dwarhom ukoll. Il-rwol ta' edukatur trasformattiv mhuwiex li jinża mir-responsabilità direttiva tiegħu. Mela timmaġinax li dialogu huwa magħmul mill-edukatur jintefalek hemm ngħidu 4 kelmiet tajjeb u żmien għaddej. Mela ir-rwol direttiv tal-edukatur fid-dialogu. Tajjeb nistgħu nispjegaw għalfejn fil-mudell trasformattiv tal-edukazzjoni mhuwiex l-SFR, kulħadd jagħmel li jrid u inti daqsi u jiena daqsek, etc. Insija. Mela rwol direttiv l-edukatur qatt ma jista' jiġħdu. Tajjeb mela l-esperjenza, issa id-differenza bejn dawn iż-żewġ edukaturi hija semantika għaliex ovvjament hemm il-kelma mill-istess leru, wieħed huwa l-autokratiku li huwa ovvjament fimħabba miegħu innifsu bil-vuċi tiegħu u bil-ħsejjes li jagħmel, l-ieħor huwa awtorevoli. Mela l-istess seruq, tajjeb, però direzzjoni differenti mill-istess kelma. Tajjeb, autokratiku, awtorevoli. Mela tiġrix bl-idea John li fil-kuntest tal-lectures tiegħi
tad-diskorsi tiegħi tajjeb tal-ispazji li jiena nokkupa bħala edukatur, l-immaġini ta' l-edukatur mitfuħ komdu jisma' il-ħin għaddej u kollox jgħaddi u kollox jgħod fisem it-tolleranza, fisem il-vuċi, fisem id-diversità. Għal di kont se nasal rajta. Ġifieri fl-ispazji tiegħi m'għandekx il-kumdità tal-lettur moħbi wara l-leġiju jiddetta l-informazzjoni, fil-kontest tiegħi għandek tensjoni kbira. Għax issa l-edukatur huwa miftuħ għall-interrogazzjoni. Issa l-lettur miftuħ għall-mistoqsija. Issa l-lettur miftuħ għad-dubju. Mela dak li qed nitkellem. Kemm kienet tajba għalik dil-esperjenza? Kemm sawritek fil-bniedem li intillum li esponejt li għamilt lilek innifsek vulnerabbli f'kuntest fejn ma kellekx għalfejn tagħmel lilek innifsek vulnerabbli. Semmejt kelma importanti l-vulnerabilità. Karatteristika ta' lettur jew edukatur trasformattiv hija propju l-umiltà. Issa hawnhekk ukoll l-umiltà tieħu definizzjoni differenti. L-umiltà hawnhekk mhux xi ġurdien hija xi kantuniera tajjeb ħadd ma jisma' bih, ġifier imkittef hemmhekk fil-kantuniera, beżan, tajjeb etc. Fil-każ tal-edukatur trasformattiv, l-umiltà ġejja mill-konfidenza. Trid ħafna konfidenza. Laqqas ngħidilha kuraġġ, ħafna konfidenza biex inti tiftaħ lilek innifsek għal din il-vulnerabilità li qed titkellem dwarha. Trid ħafna konfidenza biex tiftaħ lilek innifsek għall-interrogazzjoni. Imma għaliex importanti li tiftaħ lilek innifsek għax fil-bidu għadna li aħna mal-min ta' xulxin. U l-impentana tnej li aħna huwa li f'daw it-3 sigħat narawhom bħala 3 sigħat ta' trasformazzjoni. Mela mhux l-għallim daħal hemmhekk biex isewwi lill-istudenti l-ewwel mudell, imma daħal hemmhekk tajjeb f'sitwazzjoni fej it-trasformazzjoni hija reċiproka. Mela bħalma jiena nistenna li bl-erf tiegħi, bid-den tiegħi, bl-esperjenza tiegħi b'xi mod nolqot in-nies u jibda l-proċess ta' trasformazzjoni, l-esperjenza tiegħek bħala student, bħala parteċipant li setejni tajjeb fil-vjaġġ kontinwu tiegħi li qbatt l-interraq kontinwament li se twassalni għal trasformazzjoni kontinwa. Mela niftaħ li l-nifsi hija propju indispensabbli għal dan il-vjaġġ li qed nagħmlu flimkien li mhux intenzjonat biex jitrasforma xi ħadd imma biex il-koll kollettivament nittrasformaw lil xulxin. Ara x'paradigma tajjeb tħanna fija issa minn dak il-mudell li mdorrin bih. Id-differenza prinċipali hija li hemm dialogu, li m'hemmx monologu u minkejja li teżisti xorta il-ġerarkija fil-kuntest u xorta għandek l-espert mhux autokratiku, anzi l-espert huwa xorta ta' membrana li juża l-expertise l-arfin tiegħu. Sabiex jara jekk dik l-opinjoni per dak il-persuna jarbila jiddistilla u jtielu lura jgħidu sma' l-idea hija tajba, ma jekk iżewweġ magħha jew dik toqba ma rajtix hawnhekk ħabib tiegħi. Jew forsi dik ma rajtix jien. Jiġifieri inti qed titkellem fuq a two-way street, però multi-way mhux two-way għax inti ovvjament jiena qed nitkellem fl-ambitu tagħna bħalissa. Qed ngħidu fil-kuntest ta' klassi. Ovvjament hemm Inkluż John, klassi ta' mitruħu fuqhom, dik għandna din l-iskuża. X'nista' nagħmel jibdew nagħmel żgur. Il-qari nagħtih minn qabel, in-nies jiġu preparati u s-sija li nagħmlu satej li nagħmlu ġieli 3 sigħat huma dialogu. Mhux jiena rreddem biex nimlihom bil-kontenut, mela tibdel radikalment l-attitudni tiegħek, il-pedagoġija tiegħek, il-mod kif tirrelata ma' ħadd ieħor. U jinnuża l-expertise tiegħi bħala l-ewwel pass biex nakkwista l-fiduċja tal-istudenti. Il-fiduċja ma tistax timponija, John. Il-fiduċja takkwista. Allora meta nidħol ġo dik il-lecture hall jien jew it-tutorial u mixini, diġà jaraw persuna kompetenti, tajjeb, però ma nużax il-kompetenza biex naħkem, nuża l-kompetenza biex niffaċilita proċess trasformattiv. Għax mingħajr dik il-fiduċja ma tistax tibda dan il-proċess trasformattiv. Apart il-fiduċja hemm ukoll tajjeb il-kumdità. Jinġielu jagħmlu tajjeb 3 sessions.
qabel ma nibda nisma' xi ħoss ġej minn hawn u minn hemm. Biża' enormi. Ma jemnukx li inti lettur differenti minn ħafna oħrajn. Manuel għal l-istess ħaġa, li Ġifieri, l-istess problema. U allura l-sfida ħafna drabi se tkun kif se tipperswadi tajjeb il dawn l-istudenti li ġejjin minn din it-tradizzjoni ta' biża' enormi, tajjeb kif se tipperswadihom li inti lettur tajjeb differenti mill-oħrajn. It's okay li tisfidani. U għajri l-lettura mill-ġudizzju kol ta' sħabhom. Iżgur dik oħra. Jekk inti m'intix komdu tefsir ruħek qudiem in-nies. Ġifieri tallimt bl-esperjenza kif nitratta mas-silenzju. Għax is-silenzju huwa ovvjament messaġġ ċar ta' storja, ta' memorja, ta' soċjalizzazzjoni, ta' talim. Dawn mhumiex nies li twildu beżja, dawn huma nies li l-proċess għalaqhom f'din il-kultura ta' silenzju. Bat mhux kombinazzjoni li xi tip ta' reżistenza toħroġ fil-Facebook fuq it-tustier, etc. Għax x'imkien din ir-rabja, din il-frustrazzjoni toħroġ. Ma toħroġ bħalna, wiċċ in wiċċ, ma toħroġ minn wara l-kwinti ħafna drabi. Ġifieri dik li tidher ipokrezija u faċċoliżmu doppju faċċa, hija ovvjament tajjeb li wieħed janalizza u jsib l-eruq tagħha propju f'din il-kultura ta' biża' u ta' silenzju. Mela. L-onet, ma nafx birra. Nieħdu ktar tard. Fidejk, insomma, tista' tfaħdek. Ħan tfaħdek għalek għal ma mmorx intiħx ma l-laptop ta' Julian. Mela, ħana qabart naqra fuq l-element politiku, naħseb pjuttost biex ta' nixtieq nidħol naqra iktar f'dettall ta' fejn qed infallu. Meta tfal jaslu għandek u daw kunu muti. Din hija tema rikorrenti meta kellna l-Manuel Mifsud għalli għandu l-istess problema. Speċa jiftaħ il-kamra dialogu. Ma jiena mhux se nitkellem fuq Emanuel imma n-nies ta' madwari ħafna drabi jispiċċaw jitkażaw b'daw in-nies li ttihom il-libertà u ma joħduwiex. Għaliex għax ma xsirx analiżi. Jiena qalbi toħroġ ma' daw l-istudenti, għandi empatija sħiħa u nista' nassigurak li fir-raba sessjoni meta nitlu allura fuq l-impatt tas-sistema edukattiva fuqhom personali, tibda tara l-biki, għax għall-ewwel darba xi ħadd f'ħajjithom iffaċilitalhom proċess li qed jgħinhom jifhmu għaliex m'għandhomx konfidenza fihom infushom. Għaliex mhumiex kapaċi jartikolaw sentenza fil-pubbliku. Għaliex din il-biża' kollha. Sa dak il-mument dejjem ħasbu li twildu hekk, jew inkella dejjem ħasbu li huma difettużi, li mhumiex kapaċi. F'daqqa waħda għandek dan l-ispazju li qed jurihom li s-sitwazzjoni hija ferm differenti mill-analiżi personali li jagħmlu fuqhom infushom. U mbagħad hemm jibda in-nifs, jibda l-biki, ġifieri tkun mument emozjonali kbir. Għaliex għandek dawk is-snin kollha il-bniedem jemmen tajjeb li letteralment dawn huma kollha difetti personali tiegħu. Jew tagħha. Allura meta nikkonteċwalizzawhom fil-memorja tagħhom stess, fil-biografija tagħhom stess, hemmhekk jibdew jifhmu. Tajjeb x'kastik kien il-proċess edukattiv għalihom. Huma tinsiex li ġew l-università. Bl-araq ta' xbinhom ukoll għax ħafna minnhom fil-qasam tagħna huma tfal u liet tal-ħaddiema. Dak li ngħidulhom l-ewwel ġenerazzjoni tajjeb ta' studenti universitarji ġifieri daw ovvjament jafu kemm il-vjaġġ tagħhom kien diffiċli. U allura jattribwixxu dawn l-elementi u jippersonalizzawhom iktar u jissikoloġizzawhom iktar milli jissoċjalizzawhom. Dak huwa d-differenza li naħseb nagħmel jien fl-inkontri tal-istudenti miegħi li mmorru mill-personali għas-soċjali. U naraw tifhem il-kuntesti soċjali x'impatt kbir għandhom fuq il-personalità, il-psiki tal-bniedem.
biex nikjarifika xaġa għal Adela xtaqsitni, isma, mux kulħadd bin il-ħaddim, le mux kulħadd bin il-ħaddim. Bin il-ħaddim huma it-tfal ta' nies li ma jkunux. Jaqalaw jikluha, ma jkunux pereżempju professjonisti, ma jkunux pereżempju negozjanti, ma jkunux pereżempju ikunu klassi ħafna minnu kunu manual workers, jew min jagħmlu daw il-jobs non-skilled, eċetera, eċetera. Dak u bin il-ħaddim qed fakkarni ħafna. Inti taf li jiena għamilt ħabta nallem? Le. Jiena għamilt ħabta kont nallem il-Malti. Sej ma tantx naf nikbu ortografija diżastru, imma kapaċi nitkellmu. Kont nallem il-Malti ġo qatt ta' skejjel permezz tar-rep. All right. Kont immur ġo skejjel sekondari ta' subinu anka tal-bniet fejn l-iskejjel kienu jgħidu, konna jgħidilhom speċi Surmas, konna jgħidu smatini l-iktar 10 titfal diffiċli li ma jridu jagħmlu xejn li għandek tihom lili. Li kulħadd jitwerwer minnhom. Li kulħadd jitwerwer minnhom, li kulħadd illa John ħajjeħlisni minn daw it-tlieta bomba, thank you. Taf kif nista' fl-aħħar biex ta' inkompli bil-lezzjoni. U daw kienu mhux biċċajt ġifieri. Daw konna, jiena daw il-teachers l-oħrajn ma kienx ġerħu b'lezzjoni ta' 3 kwarti magħhom, ġid konna nagħmel 5 sigħat magħhom kuljum mit-tnej sal-ġimgħa 5 sigħat imma l-fej. Għax kienu kun hemm ħafna minn da dialogu. Jiena l-ewwel qabel kollox kont nipprova nfittex x'inhuma l-elementi kulturali li jiena u inti nistgħu naqblu fuqhom. X'jogħġbok il-film, jogħġbok il-hip hop. U mbagħad minn hemmhekk inti x'interessak. U kienu kun hemm ħafna minn dan li jien kont ġenwinament hemm kurjuż minni kurjuż. Mbagħad minn hemmhekk anke kif konna it-tagħlim kien jitfassal permezz ta' diska li qed nikdbu flimkien. Mhux jien qed ngħidlek fuq xi xini diska, inti trid tgħidli u ġerment tkun iridu jagħmlu storja għax jiena peress li kont popolari għall-loġija u żammu jkunu jagħmlu xi ħaġa simili u jkunu jridu jgħidu l-istorja tagħhom. Imma da ġifieri kien hemm mumenti ġifieri fejn jiena konna għandna 5 sigħat b'attenzjoni bl-istess attenzjoni għandna jgħinu bħalissa dik l-istess preżenza. Intensità. Tajik, u kon ġil kon naqbat ġviri wara isu t-tilet ġemma, ġil kon naqbat il-markera u intiħ ġeneralment bħal tal-films liktar bnidem imqareb kien ikun liktar wieħed akkanit li ma jistax jistenna sa ma tibda l-lesin, intiħ il-ġemma marker bru għamel sija inti għaxajiet, u jibda jmexxi l-lesnu għalfej, għax jiena ma konx nieħu l-irwol tal-persuna li jitkellem minn fuq għal-isfel, jiena kont nieħu l-irwol ta' jiena parti minn din il-katina u hekk inti u kien jieħu l-irwol ta' conduit. Bħalma kont nieħu jiena allura tarom mbagħad jgħidu jtnejku bija jimitawni għandi tendenza nġili nħokk il-ġenitali meta kont qed naħseb għala ssir. Imma it-teachers kienu jgħaddu l-allima kienu jgħaddu meħdej il-klassi tiegħi u konna rom ġieli jgħaddu meħdej il-klassi tiegħi. Mbagħad ishom jifqu ħdejjed tiegħu jagħmlu hekk jinrajt sew. Jerġgħu jiġu lura, jaraw l-iktar tfal li huma diffiċli u s-soltu ma jħallhom jagħmlu xejn, kollha qegħdin hekk, kollha qegħdin jikdbu jew kollha qed jgħidu xi ħaġa. U kien hemm teachers li kont vera napprezza kienu fil-free jiġu fil-lesson tiegħi biex jaraw kif qiegħed inġesti it-taħdida. Imma il-mistoqsija hi l-allim, l-allima, xodot qed intuhom, għax li forsi tiġi naturali, għax jiena kont nobbot l-iskola, allura naf l-affarijiet kollha li m'għandix nagħmel. Partikolarment għal-tfal bħal dawn x'in kont dak it-tfal. L-allim, xodot qed intuh biex għax let's face it, meta kif tallem int, trid xebb enerġija. Trid inċentiv kbir, inti vokazzjonali. Kif ħansawruh, kif ħan ikkonvinċuh l-allim li diġà għandu ħafna sfidi? Minti bdejt, ifimni, minn punt importanti, uġvija, inti għaraft. L-għunet inti m'għandekx digri fl-edukazzjoni, ma intelligenti biżżejjed biex għaraft li ma stajtx tinteressa l-daw it-tfal bl-istess riċetta li kienu ilhom is-snin, uġvera, it-tuhom, it-tihom is-sistema edukattiva. Ritjom ma rridx. Tajjeb kellek tibdel id-diska, kellek tibdel il-kontest, kellek tibdel il-pedagogija. Mela għandek intuizzjoni biżżejjed, intelligenza biżżejjed biex fimt li jekk ma tibdilx l-approċċ tiegħek, ovvjament l-istess diżastru li kien se jkollok, ġifieri dik hija punt naħseb jiena kardinali u importanti. Ovvjament biex bdilt
kellek l-attitudni, kellek il-kuraġġ li tibdel. U dik hija importanti ħafna. Meta inti tgħaddi ħafna snin, tajjeb, iddawwar l-istess karti, iddawwar l-istess sillabu, iddawwar l-istess sistema, anka dak il-kuraġġ jitlaqlek, anka dak l-aptit li tkun differenti jitlaqlek, kultant ukoll issib struttura li ma tapprezzax is-sogru tiegħek, ma tapprezzax il-kreattività tiegħek, u allura jkollok pressjoni sħiħa biex iżomma l-linja u tkompli għaddej bl-istess diska li ilek għaddej is-snin. Ġifieri l-insight tiegħek huwa importanti, ġifieri mhux biss irridu nitkellmu dwar tajjeb sistema edukattiva li tifdi, imma irid ikollok il-kultura, l-attitudni, is-support, l-istrutturi biex din il-trasformazzjoni issir. U mid-diskorsi twali kolli mal-għalliema għandek ħafna spazji fejn tajjeb dawn l-spazji mhux tal-li ma jgħinux, imma ovvjament ifixklu. Għaliex il-mistoqsija kbira John hija kif jista' jkun dawk il-mijiet kbar ta' studenti li b'xi mod għaddew u kellhom kuntatt miegħek imorru l-iskola u jirriproduċu. Tajjeb l-istess tajjeb sitwazzjoni li studenti oħrajn 20 sena ilu prattikament sabu. U jibdew ġejjin it-tweġibiet, x'nista' nagħmel nimmur hemmhekk u l-aspettattiva hija propju li nirriproduċi dak li sibt. Mela qed nippruvaw nikkrejaw żerrija ġdida. Però din iż-żerrija mhux qed taqa' fl-għalqa li tgħin lil dawn l-istudenti għadhom ħerġin propju jiffjorixxu. U allura tibda tara l-burnout ġej kmieni ħafna fil-professjoni tagħna, ġifieri mingħajr din l-għalqa fertili nistgħu ndumu niffurmaw studenti mhux se jirnexxinna. Għax meta tkellimni qed nara qisu dan iċ-ċirku, da qisu conveyor belt. Li inti tibda fl-edukazzjoni, tissawwer, insomma, tmur l-università, tmur tgħallem, u mbagħad qisu dak kollu li ħadd mill-edukazzjoni inti terġa' tgħaddih il-persuna li jmiss isa relay race. U dejjem nibqgħu nirrepetu qisu l-film Groundhog Day ma nafx qatt rajtu. Flim parti ta' ċirku ħanaqbdu l-imqas naqtaw u imbidlu dil-parti tal-pellikola biex tibda taffettwa l-partijiet kollha l-oħra. Minn fejn nibdew? John, dinja kultura, ġifieri ma nistawx sempliċement nħarsu lejn l-iskola u ngħidu hemm kuntest edukattiv li huwa debilitanti. Ġifieri inti ovvjament għandek kuntesti oħrajn li jikkontribwixxu propju għal din l-aspettattiva din l-istereotipa ta' sistema edukattiva li titrasmetti. Jiena nagħllem f'kuntesti internazzjonali u allura din is-sitwazzjoni ma nsibix biss Malta, imma nsiba pereżempju f'kuntesti Asjatiċi fej prattikament għandek il-kultura konfuċjana, tajjeb fej prattikament il-lettur, l-edukatur, l-instruktor u minu huwa ċ-ċentru ta' kollox. U allura interessanti kollok taħlita ta' kulturi fl-istess klassi, fej għandek ovvjament nies ġejjin minn din il-kultura konfuċjana u għandek mbagħad nies ġejjin mill-kontinent Amerikan, Nord Amerikan l-iktar, fej ovvjament dawn minn xkunithom tajjeb imdorrijin jiddubitaw, imdorrijin jistaqsu. Allora inti bħala edukatur bid-den u bl-esperjenza tiegħek, tajjeb tittara kif se ssib triq mhux tan-nofs imma b'xi forma ta' kompromess konsensus biex inti taqdi il-bżonnijiet, l-interessi u l-kulturi pedagoġiċi ta' dawn iż-żewġ kurrenti prattikament estremi ta' xulxin. Però jiena ngħid li jekk ħan nifokaw fuq il-sistema edukattiva minn hemm isfel tibda. Tajjeb il għaliex ovvjament dawn il-kulturi tal-mistoqsija biex ngħidulhom hekk minn xkunithom ma jgħidux dawn huma tfal innoċenti, imma minn xkunithom it-tfal jihitlu mill-ewwel immedjatament f'relazzjoni mad-dinja. U allura l-edukazzjoni ma tibqax kumulu ta' informazzjoni ma ssir esperjenza ħajja. U meta inti tinteraġixxi b'dak il-mod mad-dinja, il-kurzità se tikber, l-iskoperta se tikber, il-mistoqsija se tikber, tajjeb l-interazzjoni mad-dinja se tikber, u b'dak il-mument ovvjament inti qed tiżviluppa fi bniedem tajjeb li ma tħares lej il-mistoqsija bħala privileġġ li se jtik l-għalliem lej l-aħħar, imma bħala dritt fundamentali tiegħek li tiddubita. U fil-fatt li l-istudenti tiegħi ngħidilhom ħaġa importanti għax ovvjament ma nistgħux naħarbu l-assessjar.
Però ngħidulhom ara, ħaġa waħda ma rridx minn għandkom, jekk tridu F straight, ilaquni. Tuni lura, tifhem, dak li jiena ovvjament b'xi mod tajjeb pest, arrejt, etc. Ġifieri dik hija l-unika mument fejn jiena ovvjament ma naċċettax, huwa mument li jiena allerġiku għalih u nagħmel minn kollox biex l-assessjar tiegħi jkun kollox barra assessjar li lilek se jittestjalek il-memorja u l-kapaċità tiegħek li takkumula erf u tirremetti dak l-erf propju f'mument qasir ta' sija jew satej. Il-pappagallizmu. Mem lebda valur edukattiv f'dak it-tip ta' assessjar. And yet nibqgħu niddefenduh b'saħħa kbira. Mela, mela, għaxina b'nidem pratiku nħobb nfittex is-soluzzjonijiet sewa. Mela, inti bdejt tippuntalna issa lej xistaw ikunu il-postijiet li għandna nħarsu biex il-sistema tibda tinbidel u għettajt li nibdew mit-tfal. Mem lebda dubju. Issa, ftit mistoqsijiet dwar dan. L-ewwel net, taħseb li l-influss ta' barranin jiġifieri ta' kulturi differenti fej forsi il-mistoqsija mhijiex daqshekk privileġġ, għax forsi dawn m'għandhomx passat koloniali fej aħna kollox bil-jesser u isma' importanza taħseb li peress li ħajkun hemm li għaddej palissa dal-fenomenu dal-influss ta' iktar barranin allura iktar kulturi qed kważi tisforza l-allima li biex sabiex mhux jirregolaw ruhom imma li jbidlu l-istil li bih interaġixxu mal-istudenti. U forsi digressjoni żgħira mhuwiex allura meta nitkellmu fuq il-mistoqsija, mhux allura misteru li l-fatt li għadu kif kellna kampanja elettorali fej il-Prim Ministru maċċettax li ebda ħadd mill-medja indipendenti jintervistaħ u l-pubbliku ma qamx għal inti orrajt jew għalfejn għax aħna mdorrijin li l-awtorità ma tistaqsix, ma tagħmilx mistoqsija li dan ibbalsmaw, dan inċensaw, mela għadu nsaqsu il-mistoqsija intu orrajt jew. Dik li jiena ngħidilha il-pedagoġija tal-pulptu. Il-pedagoġija tal-pulptu. U Ġuli għandu xi mistoqsija. Le, mhux mistoqsija, xi ħaġa li affaxxinatni fuq dak li għadek kif qed int mhux tal-li l-pubbliku ma qomx, tal-li rajt kummenti fuq il-binarju ta' aħjar ma jagħtix intervisti tipo il-Prim Ministru għax inqas ma jitkellem inqas ħajamel żbalji mentri Bernard peress li kienu qed jafsuh kien hemm drabi fejn qal affarijiet bħal ups. Mela hawnhekk qegħdin nindunaw mela li l-produzzjoni tal-erf huwa privileġġ. Tifhem u din ovvjament flok li huwa dritt bażiku tajjeb tad-demokrazija li aħna nsaqsu l-mistoqsijiet, tajjeb qegħdin nirreduċu l-mistoqsija kif diġà għadna kemm il-darba għal privileġġ għal mument li jiddependi minnu fil-poter itulek jew le u mhux tieħdu bid-dritt. U dik hija ovvjament xi ħaġa li hija inaċċettabbli. Mela, fuq l-influss ta' kulturi ġodda fl-iskejjel tagħna, taħseb li qed ikollhom perswas li jista' jkun hemm impatti negattivi wkoll. Imma taħseb f'dan ir-rigward tal-mistoqsija qed issir forsi riċerka ta' jekk ċertu attitudni inqas servili bħal meta jkollok colonial hangovers biex ta' u x'qed tipprevali. Jiena fit-tfal tiegħi f'David nara ħafna iktar għal bibbizmu minn meta konna fi żmien, speċa din ir-referenza mi ma dix tipprevali b'mod daqstant aggressiv, ġifieri tipo u anke għax fid-dar tagħna għandna ħafna din l-attitudni tal-jistaqsi. Ma għandek ħafna li għadhom anke edukaturi li ovvjament jinterpretaw din in-nuqqas ta' reverenza bħala qardir. U allura sfida għal dak li aħna nifmu li huwa rispett, għal dak li aħna nifmu bħala disċiplina li inti tajjeb prattikament toqgħod hemmhekk tagħmel li jgħidlek l-għalliem, tagħmel in-noti, tikkopja n-noti, tirriproduċi n-noti, etc. U din tista' jkun m'għandix evidenza konkretissima, però fir-riċerka internazzjonali tidher kemm il-darba. Din parzjalment, mhux esklusivament, tirrispondi twieġeb għal fatt li f'ħafna soċjetajiet illum il-ġurnata
il-bniet jissuperaw l-subin f'dak li huwa achievement, suċċess akademiku. Il-għaliex... Fenomenu Malti da? Le, internazzjonali. Il-għaliex ovvjament hemm iktar disponibilità. Tajjeb minn ma naqaf l-istereotipa, sintenti attentissimo ċet ngħid. Imma għandi l-evidenza wkoll, ġifieri nista' nistrieħ fuq l-evidenza. Hemm iktar disponibilità li tifla tikkonforma mit-tifel. U allura ovvjament it-tifel f'ħafna kuntesti qed jidher bħala dak it-tifel ribellus, bħala t-tifel ardit, bħala t-tifel li jħobb ovvjament jisfida. Met inti għandek daw it-tlet elementi, din l-interpretazzjoni, tajjeb, ovvjament ir-relazzjoni tajjeb bej l-allima, jew l-allim, x'aktar x'allima iktar milli allim. U t-tifel ma tkunx waħda ottimali daqskemm ovvjament għandek tifla li qed tikkonforma mal-aspettattiva iktar mela mal-aspettattiva tal-allim jew x'aktarx iktar l-allima. Ġifieri dik hija waħda mill-issa. Rigward il-kulturi, u din hija ovvjament esperjenza personali. L-ewwel nett din il-kultura ta' trasmissjoni John hija ħafna iktar mifruxa milli naħsbu. Hija ċertament mifruxa u qegħdin nitkellmu issa dwar biljuni f'kuntesti postkolonjali. Jiġifieri mela pajjiżi li ħelsu mill-kolonjalist mod politiku imma f'moħħhom għad hemm l-immaġni tal-oppressur. U allura fl-istrutturi għatem legat qawwi kolonjali li nistgħu nitkellmu dwaru anka fil-kuntest Malti. U l-għandi għandek biljuni ta' tfal li huma soċjalizzati bħal huma tfal tagħna, ġifieri ma mhux taħseb li aħna xi annimal partikolari, stramp, uniku fid-dinja, din il-kultura ta' trasmissjoni hija mifruxa internazzjonalment. U allura nerġa' nirrepeti tajb il-diffikultà ta' persuna bħali fej għandek dawn il-kulturi pedagogiċi jew inkella politiċi ġejjin flimkien, hija l-akbar sfida li għandi hija propju biex nimmaneġja dawn il-kulturi għaliex jekk inti m'intix sensittiv għal vuċijiet tan-nies faċli li tħares lejn dawk li se jkomplu miegħek. Ġifieri dawk li huma assertivi, dawk li jsaqsu, dawk li jisfidaw, etc. U faċli tinsa tajjeb dawk l-istudenti l-oħrajn li ġejjin mill-kultura tas-silenzju. Ġifieri jekk m'intix ippreparat bl-attitudni, bis-sensittività, bl-idea tal-inklużjoni, bil-idea tad-diversità, straġi se tagħmel minn dik is-sitwazzjoni għax mis-sitwazzjoni faċli John. Li timmaneġja, jiena pereżempju għandi grupp ta' 12 minn 10 pajjiżi differenti mill-4 arkejjen tad-dinja. Tajjeb 12, u 12, mela mhux 12, tajjeb daw ġew b'aspettattivi differenti, b'aspirazzjonijiet differenti, nerġa' nirrepeti bit-tradizzjonijiet differenti u jien irid nara kif nagħmel biex nimmaneġja din id-diversità kollha. Altru li trid preparazzjoni soda u mhux lakemm titlaq mill-kultura ta' trasmissjoni f'daqqa waħda ssib ruħek f'din is-sitwazzjoni fej letteralment il-vuċijiet tant huma differenti u l-aspettattivi huma differenti. Minħabba dan it-traġit li qed tażel inti biex teduka u niġi edukat fil-proċess, mhux neduka. Minħabba li qed tagħmel dan li qed tagħmel speċta huwa mhuwiex in-norma. Ġili tasal f'punti fej issib żbalji f'dak li qed tagħmel. M'hemmx dubju. Fil-mod. Żgur, żbalji tagħmel fil-fatt. Xorta ta' żbalji tista' ssib. Nerġa' nirrepeti, waħda minnhom hija propju li fil-ħeġġa tiegħi biex ngħidu hekk biex inżommu r-ritmu għaddej. Faċli inti tifga ċertu vuċijiet dik waħda. In-nuqqas ta' paċenzja mas-silenzju. Aħna niżverbużi. Kważi nibżaw mis-silenzju. Tismana tajjeb qabel ma tarana. Ġifieri dik hija bejwet u ieħor tajjeb b'mod stereotipikat il-kultura tagħna. U allura n-nuqqas tajjeb ta' dialogu mas-silenzju. Silenzju li mhux biss huwa kulturali, imma kultant ukoll silenzju li huwa mixtieq.
jew inkella is-silenzju bħala statement, is-silenzju bħala tajjeb tweġiba għal dak li qed tajt. Tajjeb, imma mbagħad ukoll hemm ħafna mannerizmi. L-attenzjoni li rrid nagħti għal vuċi tiegħi, għas-saħħa tal-vuċi tiegħi, hemm min iħossu intimidat. Tajjeb bil-vuċi tiegħi, bil-mannerizmi tiegħi, bil-ħeġġa tiegħi, bil-passjoni eżattament tiegħi. Dik hija ovvjament xi ħaġa li jiena konxju tagħha u li f'ċertu kulturi, speċjalment l-Asjatiċi, tajjeb din tista' tkun forma ta' intimidazzjoni. Mela jien bl-arfin kollu tiegħi, bis-sapjenza kollha tiegħi, jista' jkun mingħajr ma naf, illum naf, qed iwettaq violenza tajjeb fil-klassi. Ara inkredibbli ta' ġifieri sejjer hemmhekk biex toħloq tajjeb spazju liberu, demokratiku, u tweġiba lura tiġi isma' dak li qed tagħmel qed tkun violenti aħna qed nħossuna. Intimidati, pereżempju kelli vizzju jiena. Però f'dak il-każ. Fil-bidu tal-karriera tiegħek din hija importanti. X'inhi l-opinjoni tiegħek? U tarhom jaqbżu minn fuq is-siġġu, mhux imdorrim dik it-tip ta' attitudni tal-allim. Ġifieri bl-esperjenza u biżbalji u bil-dialogu ġenwin li jkolli mal-istudenti, tallimt ħafna anke mill-lat pedagoġiku għalhekk għadlek jiena li trasformazzjoni hija reċiproka u jien mhux dieħel hemmhekk biex insewwi lil xi ħadd. Però ovvjament li inti tidħol per eżempju fil-klassi, enħdu dan punt li interessani ħafna di ta' xini l-violenza. Mela, għalija għallim li diment li l-intenzjonijiet u ġeneralment kun tista' tkun taf x'nu ma l-intenzjonijiet, biex vera ovvju l-intenzjonijiet tiegħek x'inhuma, tidħol fil-klassi u tajli Ġan, x'taħseb inti fuq Derkheim, x'taħseb u jiena biex nimbela u ndum biex nikkomputa dak li saqsejtni u nħossni ħarira żgħira u miljat. Sewwa, dik li l-ġolma li ma ddejqu xejn. Ma ddejjaq il-ħafna nies, ġifieri immaġina tidħol f'kulturi għax jiena ovvjament sifirt ħafna f'kuntesti edukattivi internazzjonali u tajt fejn huma n-nies. F'dan l-ispazju silenzju. Perfett, immaġina minn dak is-silenzju għal xi ħadd l-ewwel ħaġa li jagħmel. Imma jiena joġobni ħafna u sibt ħafna proċess ta' żvilupp għalija nnifsi. Fej xi ħadd jitfani għandi fil-kantuniera. Jitfani fil-kantuniera u ngħid innella m'iniex għandna bravu daqs kien sibt jew hemm dik il-parti minni fej stravena nista' nkun aħjar. U il-fatt li jinħossni ħażin għalija huwa indikatur li dik hija xi ħaġa dwari li nixtieq inbiddel u nixtieq intejjeb u nixtieq nuża biex dejjem nevolvi. Ma dak huwa John, għandek nies li b'dik it-tip ta' attitudni mill-edukatur, tajjeb ħatalqilhom ħalqhom għal ħajjithom. Tant hija esperjenza intimidanti għalihom li daw ġejjin minn soċjalizzazzjoni ta' snin bin-noti qudiemhom ħadd ma jisfidhom, la jisfidaw u taf perfettament postok x'inhu. Tisma', tikteb, tirrepeti. Dik hija l-azzjoni psikofiżika għal 16 sena u f'daqqa waħda tajjeb għandek riflettur fuqek. U allura għandek il-biża li taqaċċajt mal-edukatur, il-biża li taqaċċajt ma' mitruħ li qegħdin madwarek. Qed tifhem jiġifieri le. Hija esperjenza intimidanti u ma naħsibx li qed nesaġera meta ngħidlek li hija esperjenza violenti, minix insawwat, qegħdin nitkellmu fuq violenza simbolika li tista' tħallilek tajjeb marka kbira fuqek. Iva. Però, okej, di ovvjament l-esperjenza soġġettiva tiegħi hija differenti. Ekku, għalhekk l-għarfien ġon tad-diversità u s-sensittività, dak li jaħdem miegħek ma jaħdimx ma dawn li għawħlejna. Tajjeb, importanti. Però inti bniedem tenaċi. Naqblu? Iva. Dik it-tenaċità allura u naħseb dik hija xi ħaġa li lilek dwarek toġbok. Iva. U toġob il-ħafna nies. U toġob il-ħafna nies. Eżatt. Jiġifieri kważi. Tinsiex wara 30 sena u fuqhom li inti għandek persuna edukatur b'din l-enerġija, b'din il-passjoni, din ovvjament hija infettiva u tispira l-ħafna nies. Sewwa. Għax ġeneralment il-berna u dak li ngħidu benefit teaching jiġi kmini ħafna, Allura, din illet Carmel Burġ, tal-għodu għadnija wkoll naħseb illet Carmel Burġ. Il-illa ta' Carmel Burġ hija xi ħaġa
li inti tirrigwarda b'mod favorevoli. Dawn l-ħut li jisibu il-mistoqsijiet ftit puntati tiegħek bħala violenti. Kif ħanqarbuhom biex huma jsibu wkoll it-tenaċità tagħhom fil-kuntest li jekk jiena nsaqsik mistoqsija qudiem kulħadd u ksirtek jaf fotejtlek it-traġitt akademiku kollu. Biex għax huma biex ikunu kapaċi jisfidaw il-bniedem awtorevoli daqshekk minn x'imkien irid ikollhom din is-seta kważi primordjali li jestabilixxu ruhom. Mela. Dik minn fejn kif ħadd titrawhem. L-ewwel ħaġa huwa l-iktar ħaġa importanti f'dan il-kuntest hija li tikkrea l-ispazju emozjonali produttiv, xi tfisser. Mela, għandek il-biża, tajjeb, għandek il-passività, etc. Biex inti tibni bil-mod, u għawek tidħol dik li ngħidilha il-pedagoġija tal-paċenzja li tistenna. Ma tistax iġġib riżultati wara 16 sena tajjeb ta' soċjalizzazzjoni mod. Mela trid il-paċenzja, però trid tikkrea atmosfera ta' fiduċja reċiproka imma atmosfera wkoll sikura. Mela l-element tajjeb emozjonali fir-relazzjoni pedagogika huwa element dimensjoni importanti ħafna. Mela sigurtà u fiduċja u paċenzja. Allora tibda ovvjament ma' nies li għandhom dik il-konfidenza fil-bidu u allura jibdew jindunaw li jisma' tifhem? Dan il-bniedem huwa ġenwin meta jgħidlek isma' sfidani, tilaqnix, tajjeb iddubitani, tant irridhom jiddubitaw li flok li ovvjament tajjeb ngħidilhom għalqu l-laptop jew għalqu l-mobile f'kwantità ta' studenti dak li jkunu din jagħmlu, Facebook, etc. Waqt ħafna minn daw il-lectures grandjużi li jingħataw l-università, le nuża t-teknoloġija biex tisfidani, mela ħallija miftuħ, ħallih miftuħ il-laptop. Jien qed ngħid dawn il-frażijiet, jien qed nagħtik dan l-insight. Mur malajr, ħantik 2 minuti, fittex u jekk issib xi ħaġa kontrarja ta' dak li qed ngħid, ġibha hawnhekk ħanaqsmuha. Mela flok li ngħidulhom ħallu l-laptop barra x'nibża mit-teknoloġija. Le, ġib it-teknoloġija u hija ħanintegrawha propju f'dan il-proċess ta' dubju kollettiv. Qed tifhem? Allura bil-mod il-mod jibdew jindunaw li dan huwa ġenwin, dan mhux xi lupu tajjeb imgeżwer fis-suf ta' naġa, dan huwa litteralment li qed tara huwa vera il-persuna. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Qed ikollna, ovvjament, qed ikollna taħdida fuq l-edukazzjoni li naħseb ma nafx qasma dwarha waħda simili tagħha fil-medja, il-medja popolari, ma nafx. Il-medja tal-Isa qatt ma tista' toħroġ daw il-prinċipji ta' ġifieri. Għalfej dawn il-fallimenti kollha, dawn nuqqasijiet kollha, daw l-idejat kollha li għandna bżonn inħarsu lejhom biex noħolqu idea li nistgħu nibdew nimxu lejh. Nixtieq il-qudiem nitkellmu wkoll fuq xi case studies fejn l-utopija fil-verità sseħħ biex il-fenomenu tal-Finlandja, eċetera, naddu għalih. Però għalfej din it-taħdida mhux qed issir fil-pubbliku. Yes, din hija mistoqsija importanti u vera. Tkellimna ħafna fuq il-kultura tas-silenzju tajjeb tal-istudenti, però għadna ma tkellimniex fuq il-kultura tas-silenzju tal-allima. L-allima jgħoddu eluf, ma nafx ngħidlek b'mod preċiż waqasna żarda ma eluf kbar tajjeb ta' professjonisti fis-sistema edukattiva tagħna. Ġifieri din hija dawn huma professjonisti li fil-kwantità tagħhom kapaċi jġibu kull soċjetà, kull komunità, kull politiku, kull partit, kull gvern għal kubteħ jekk iridu, tajjeb. Imma x'ġara? Il-professjonisti mhumiex barra mis-sistema ma qegħdin f'ġo sistema li għad għandha legat qawwi tajjeb kolonjali. Mela biex inti toħroġ stqarrija, biex inti tiġi hawnhekk quddiem John, biex inti tikteb artiklu, dejjem trid il-permess ta' xi ħadd.
U ngħidlek iktar minn permess wieħed ta' xi ħadd. Kellek bżonn permess lejla? Jien le, ma ovvjament aħna l-università. Ġifieri differenti. Aħna qed nitkellmu fuq l-allima, l-allima nies li li jgħoddu mast. l-eluf. Mela meta qed tisma' xi ħadd jitkellem dwar l-edukazzjoni, rari qed tisma' in-nies li qegħdin iġarbu tajjeb is-sistema edukattiva, ħadd tisma' x'aktarx ir-rappreżentanti tagħhom. U allura l-ewwel pass ta' fejqan huwa propju li nilliberaw lill-għalliem. Nilliberaw lill-għalliem. Issa meta ngħid nilliberaw dik ukoll abbużiva l-kelma jisniet intih il-libertà. Tillibera lilek innifsek meta inti għandek spazju biex b'mod miftuħ, pubbliku u mingħajr biża' tirrifletti dwar l-istess esperjenza tiegħek. Mela waħda mill-problemi li għandna fundamentali hija li l-għalliem mhux liberu biex jesprimi ruħu, biex jirrifletti, biex jidħol fid-dialogu pubbliku dwar l-istess operat tiegħu. Mela għandna ħafna srieda jitkellmu dwar l-edukazzjoni. Ħafna minnhom qatt ma missew tajjeb jew inkella rifsu l-adba tal-iskola, imma għandhom ħafna xi jgħidu u l-istess protagonisti dawk li attivament nistennewhom li jidħlu fid-dialogu pubbliku ta' riflessjoni mhumiex qed jitlu, imma mhumiex qed jitlu għaliex għandek sistema kolonjali. Tajjeb li ġejja mill-estakot kolonjali fejn inti għandek saf fuq saf fuq saf fuq saf ta' poter. U allura għandek distanza kbira bejn il-Ministru u s-Segretarju Permanenti u l-għallim waħseb wara mbagħad it-tfal. Għand diretturi ġenerali, diretturi, assistenti diretturi, kapijiet tad-dipartiment, prinċipali, uffiċjali Arax saf għandek. Mela relazzjoni li konna din nitkellmu għal dan it-tul kollu bejn l-għallim tajjeb u l-istudenti hija riprodotta wkoll bejn l-għallima u dik il-ġerarkija kollha li hemm fis-sistema edukattiva dejjem insitu is-saffi. U iktar ma żżid is-saffi inqas se jkollok awtonomija fl-iskejjel u inqas se jkollok possibilità ta' demokrazija fl-iskejjel, x'inti dejjem qed tirrispondi għal xi ħadd. Mela din li tidher passività fl-iskejjel ġejja propju minn din. Li inti ovvjament m'għandekx spazju li tik l-inizjattiva. Inti li kollok ħafna, qed nassumi li inti kollok ħafna dialogi ma' dawn l-għalliema. Ikollok ħafna din l-opportunità li mal-edukaturi titħaddet. Ħafna drabi jisplodu miegħi, ġifieri, ma jimpurtax. U eżattament kont sejjer. Issa inti li għandek il-mikrofon quddiemek. Kieku taħseb li kellek inti tagħmel sintesi ta' dak li l-għalliem Malti ikun jixtieq jitħaddet dwaru li kieku ma kellux impost fuq din is-sarima. Fuq xi jitkellem l-għallim Malti? Apparti li jitkellem ovvjament fuq ħwejjeġ ta' kuljum, għax ovvjament hemm uħud minn dawn il-ħwejjeġ immedjati li jitolbu attenzjoni immedjata. Bħal pereżempju? Fejna fi għandek tifel, ovvjament li għandek problemi. Qed tifhem ta' nuqqas ta' attenzjoni, għandu bżonn lajnuna mhux qed tiġi fil-ħin, interventi mhux qed isiru mill-ħin, appuntament ovvjament li jtul, dawn it-tip ta' affarijiet. Però naħseb l-iktar ħaġa li tkiddhom lill-għalliema huwa li m'għandhomx spazju dan huwa li nitkellmu hawnhekk jartikolawha mod differenti. Kull darba li ngħidilhom li fl-edukazzjoni ma tistax tikber, intom bħala professjonisti ma tistax tikbru, tajjeb, mingħajr riflessjoni kontinwa, fejn ħanamlu din l-riflessjoni? Fejn hu l-ispazju? Fejn hu l-ħin? Ġifieri dik waħda mill-affarijiet li tifrustrom. Jafu li qegħdin jonqsu bħala professjonisti, jafu li uħut minnhom staġnaw mhumiex qed jikbru bħala professjonisti, meta inti m'intix qed tikber ma tistax tagħti l-aħjar tiegħek għax ma bqajtx tikber professjonalment, però għandek frustrazzjoni sħiħa tajjeb propju minħabba li l-ispazju ma hemmx. U dik naħseb jiena l-akbar problema li jħossu li għandhom l-għalliema f'dan ir-rigward, f'dan l-ambitu tal-mistoqsija tiegħek. Ġifieri, inti mill-esperjenza anedotali li għandek din ir-riċerka kwalitattiva li tagħmel fil-ħajja tiegħek ta' kuljum, li ssib huwa li l-għalliem għandu x-xewqa li jkabbar l-għarfien tiegħu, però minħabba impożizzjonijiet ta' kurrikulum u forsi sistemi antiki li sempliċement jitolbu li jiġu perpetwati għal dejjem,
mhux qed isibu l-ispazju biex din il-ħaġa sir. Armin hekk ħafna drabi jispiċċaw jikkompetu mal-ħin ta' tfal. U dik hija waħda mill-weġġat. X'jiġifieri żomma tiegħi. Tajjeb, ġifieri jekk ovvjament ħanħolqu dan l-ispazju ta' dialogu, Professional Development Day, ħanikluh mill-ħin ta' tfal. U ovvjament jekk inti ħadħares lejn l-edukazzjoni bħala dritt bażiku, jekk inti taf kif naf jiena mill-lat soċjoloġiku li ħafna tfal illum il-ġurnata jiddependu esklusivament mill-ħin ta' kwalità li għaddu l-iskola, kull minuta li tieħu tajjeb hija minuta meħuda mill-iktar tfal żvantaġġati. Mela dak li jsir l-iskola fil-kuntest tal-ġustizzja soċjali li tlaqna bih, huwa determinanti. U għalhekk tibda tifhem mbagħad is-suċċess issa minn hawn ftit ieħor forsi ngħaddu għas-suċċess Finlandiż, għax il-mistoqsija ta' ħafna nies huwa kif jista' jkun. Tajjeb, pajjiż li jibda tard f'dik li edukazzjoni formali tiegħu għandu waħda mill-iqsar ġranet tajjeb fil-ħajja skolastika ta' tfal. U minn kien dan kollu, fost affarijiet oħra li jaġbuna lilna, dan huwa pajjiż suċċessu f'kull rankings propju li jitfawlu. Ġifieri din hija importanti għaliex tixħed dawl fuq dak li qed ngħid. Li dak li jsir fis-sigħat li tfal tajjeb iqattaw mal-allima tagħhom huwa fundamentali dejjem, immiktar fundamentali għat-tfal li m'għandhomx id-dar li tappoġġhom, fejn id-dar m'hemmx il-kapital kulturali, fejn id-dar m'hemmx il-kapital soċjali, jew inkella l-kapital ekonomiku, allura huma dipendenti, kważi esklusivament, tajjeb, fuq il-kwalità tal-esperjenza li aħna ntuhom f'dawk il-mumenti li qegħdin magħna l-iskola. Mela, jiena ħnuħu pawża żgħira mux għax b'xi mod qed niddejja anzi l-oppost li din hija taħdida rikka ħafna u qed tirrekjedi biex inkun sinċir ħafna u ħafna attenzjoni minni u ħanieħu għal daqstant 5 minuti, 10 minuti fej inħalli l-moħħi jistrieħ ftit ħalli nkun nista' nerġa' nidħol għal round u ma' illet Carmel Borch. L-ura, tieni round. Għal nġuru nixtieq naqbad naqra fuq daw tfal żvantaġġati b'mod naqra iktar l-ottika, b'mod naqra iktar sistematiku, forsi naqra iktar tekniku u naqra iktar mill-qrib. U kif dik il-narrativa nistaw nbidluha. Inti ommi il-mara tiegħi sa ċertu punt, intom sa ċertu punt kontu tfal żvantaġġati. X'kien hemm u nixtieq ninvestiga x'kien hemm fin-narrativa tagħkom, fl-istorja tagħkom, tweġibniex għaliex sa naf li mejjed biex titlaq li biddel it-traġitt tagħkom għal dejjem. War break. Nice one, bro, Il-ferrovija Carmel Borch. All right, let's settle down, għaxan di bżon xebba attenzjoni għal din il-konversazzjoni. Ma, irrit naqbat naqra issa, b'modna iktar dettaljat. It-tfal zvantagġati ta' din is-soċjetà u għalfej naħseb hawnhekk nistgħu naqblu probabbli li soċjetà inġusta ma tantx tista' ikollha ġustizzja fl-edukazzjoni. U fl-istessin però nixtieq nistaqsi x'ikun hemm fl-istejjer ta' ċertu wħud tiegħek tal-mara tiegħi, Tommi partikolarment għax dawk qed jiġu f'moħħi bħalissa. Fej dak l-iżvantaġġ b'xi mod jineleb. Mela, l-ewwel ħaġa li forsi rridu nagħmluha ċara hija li il-kliem żvantaġġat, vulnerabbli jista' jkun perikolus jekk aħna ovvjament ma nagħmluhx bl-intenzjoni tajba. Meta inti tara persuna żvantaġġata, meta inti ovvjament il-kunċett tiegħek tal-persuna li hemm quddiemek hija persuna vulnerabbli, hemm il-possibilità li tidħol f'relazzjoni karitatevoli ma' dik il-persuna. Mela, ovvjament, mhux possibbli li tiddialoga ma' persuna li taraħ biss bħala persuna żvantaġġata, jew kella persuna vulnerabbli, jew kella bħala persuna fil-periferija. It-tendenza hija li meta tikkostruixxi persuna b'dak il-mod
u ma tħares fil-font lejn din il-persuna, inti se tisraq ilha dik li ngħidula aġenzija agency minna. U allura ovvjament ħatħares lejha bħala persuna, klijenta tiegħek, pazjenta tiegħek, persuna li inti ovvjament qed tħares lejha u tara ċertu defiċjenza. Ġifieri hemmhekk Paulo Freire jidħol b'saħħa kbira jerġa' u jitkellem fuq ġenerożità falsa. Tajjeb, ġenerożità falsa hija propju titlaq propju minn din is-sitwazzjoni ta' vulnerabilità u allura mhux inħarsu lejn is-soċjetà u l-kuntesti li ddiżabilitaw lil persuna u poġġew f'din is-sitwazzjoni żvantaġġata, imma nħarsu li lejn sitwazzjoni fejn il-persuna intrinsikament hija żvantaġġata. Mela hawnhekk iridu noqogħdu attenti bid-diskors li nużaw u kif nippreżentaw. Mela, ir-riċerka t-Torina u issa hawnhekk għandna ħemel ta' riċerka kemm lokali kif ukoll internazzjonali, allura nista' nitkellem ċertu awtorevolezza tajjeb dwar dan is-suġġett li iva, il-kuntest jilab parti importanti fit-traġitt edukattiv. Issa hawn min jissupera, hawn min jitraxxendi il-kuntest oriġinali tiegħu u jibqa' għaddej, però għandek eluf u iktar li jkomplu jirriproduċu tajjeb il-kuntest tagħhom. Għal meta l-politiku jitkellem fuq klassi medja u l-pajjiż jippreżentah bħala pajjiż tal-klassi medja, dik hija gidba soċjoloġika. X'aħna nafu li hemm distakki kbar, polarizzazzjoni soċjali u ekonomika bejn klassijiet differenti. Ġifieri u dawn mhux jonqsu qegħdin jiżdiedu. Fil-fatt nitkellem fuq pajjiż ta' żewġ gżejjer. Tajjeb biex ovvjament nibqa' fid-diskors binarju u ma nikkomplikax iktar. Però dan huwa diskors li juri li Għajdilna x'numa dal-żewġ gżejjer ma interessanti bla dubju. Il-gżejjer li ovvjament ta' min għandu l-poter, il-gżira ta' min għandu il-flus, ta' min akkumula il-ġit u meta inti għandek konċentrazzjoni tajjeb ta' ġitu ta' poter, għandek il-poter sintendi li tiddetta. Tajjeb ir-ritmu tiegħek, it-ton tiegħek, l-aspettattivi tiegħek, etc. etc. Tajjeb, imma mbagħad għandek ovvjament min qed jgħix bil-prekarjat, min ma jafx jekk hux ħajjiekol il-lejla, min ma jafx jekk għandux saqaf il-lejla, etc. Din hija l-polarizzazzjoni li qegħdin nitkellmu dwarhom. Issa meta inti għandek tifel u tifla li ma tafx jekk hux se tiekol il-lejla, li ma tafx jekk għandix saqaf, jekk ma tafx jekk hux se taqla xeba xebun il-lejla, tajjeb ovvjament l-aħħar li ħaġa li tiġik f'moħħok hija l-edukazzjoni tiegħek u traġitt edukattiv tiegħek. Jiġifieri hemmhekk qed nagħti eżempju żgħir ta' kif il-kuntest jimpatta ħafna drabi b'mod permanenti mhux biss fuq it-traġitt edukattiv tiegħek imma wkoll fuq il-mod kif tħares lek innifsek kważi tista' tgħid għal omrok. Tajjeb jiġifieri dik hija importanti ħafna li nifhmuha. Mela il-kapital kulturali. Tajjeb, ovvjament l-edukazzjoni tal-ġenituri. Aħna minna statistika analizzajna r-riżultati PISA li joħorġu kull 3 snin dawn huma riżultati ta' studji komparattivi internazzjonali ma' tfal ta' 15-il sena bniet u subin. Tajjeb, allura meta nitkellmu 15-il sena din nitkellmu form 4 prattikament fuq l-adba tajjeb tas-sistema edukattiva obbligatorja kif nifhmuha għaw Malta. Meta ovvjament analizzajnija, allura ġbarna l-istatistika, mhux aħna, imma użajna l-istatistika li hemm, sibna dakinhar, ġifieri qegħdin nitkellmu mhux fuq l-aħħar tajjeb statistika li ħarġet imma statistika li ħarġet fiċ-ċiklu ta' qabel dan, sibna li jekk inti għandek ismaħħa John, jekk inti għandek b'edukazzjoni terzjarja, il-possibilità li t-tifel jew tifla tiegħek tkompli fil-vjaġġ edukattiv sal-livell terzjarju huwa 60 darba iktar minn tifel jew tifla għalissa nitkellmu fuq l-omm tajjeb li għandha edukazzjoni jew primarja jew inkella sekondarja baxxa. 60 tajjeb punt persentaġġ għax qawwa għandha l-preżenza tal-omm. Ovvjament f'soċjetà fejn l-omm hija aktar preżenti mill-missier fid-dar, tajjeb arax qawwa għandu il-kapital kulturali ġifier l-edukazzjoni tal-omm f'dan il-każ. Il-missier
ukoll li ħalli impatt imma għaliex mhux preżenti daqs il-mara, ġeneralment qed niġġeneralizza, l-impatt tiegħu huwa daqsxejn anqas, mhux drammatikament inqas imma qiegħed hemmhekk. Ġifieri dak huwa ovvjament il-kapital kulturali. Il-kapital soċjali, il-network soċjali tiegħek. Immaġina inti qiegħed jinnaf year 4, grade 4, tajjeb tal-primarja, u nsertalek teacher li ovvjament mhuwiex ta' kwalità. Mela, u ħan ikkontrastaw żewġ titfal. Tifel li ġej minn dar b'kapital soċjali u kulturali pjuttost baxx, u tifel li qiegħed fl-istess sitwazzjoni tajjeb però b'ġenituri b'kapital kulturali, edukazzjoni, u soċjali u ekonomiku ogħla mill-ieħor. Mela ovvjament hemm ċans kbir u ferm akbar li il-ġenitur b'kapital kulturali għoli se jinduna li jisma' dan l-allim mhuwiex ta' stoffa. U allura jew se jmur ovvjament jillatika, jew kella jalaq ħalqu, idaħħal idejh fil-but u għandu flus tajjeb fil-but u jibgħat dan it-tifel il-privat. Iċ-ċansijiet huma wkoll li hu jew hija huma bħala ġenituri għax għandhom il-kapital kulturali se jgħinu l-tfal biex jibbriġġjaw l-iżvantaġġ li ħalla dall-għallim minħabba n-nuqqas ta' ħeġġa tiegħu, kompetenza tiegħu, etc. Għandhom in-netwerk soċjali. Hemm xi teacher ta' stoffa li jista' jagħti il-privat fil-viċinanza mela ra daqsxejn kif l-ekonomija tal-familja, il-netwerk soċjali tal-familja u l-kapital edukattiv tal-familja jiġu flimkien biex finalment jagħmlu differenza f'sitwazzjoni li tidher li hija ugwali għat-tfal kollha ta' dik il-klassi partikolari. Mela dan it-tipi ta' kapital jagħmlu differenza. Però u għaw issa toħroġ il-mistoqsija tiegħek jagħmlu differenza, però ma jagħmlux id-differenza u hawnhekk toħroġ ħemel ieħor ta' riċerka mibnija fil-mistoqsija ma x'jaħdem ma' familji li m'għandhomx daqstant dan il-kapital. U jibdew ħerġin l-aspetti. L-istabilità emozjonali tajjeb tal-familja. Dik hija importantissima. L-tifel daħal għala il-bib u jaf li diħel f'ambjent stabbli. Li mhuwiex fejna fienek karatterizzat mill-vjolenza, mill-intossikazzjoni, mela l-istabilità hija importantissima. L-imħabba mela ma l-istabilità. Mela dat-tifel jaf, dit-tifla taf li diħla f'dar li tħobbu. U la tħobbu tixtieqlu l-ġid. Mela forsi m'għandix il-ġid materjali, imma tant hemm imħabba u tant hemm stabilità li jikkompensaw forsi għan-nuqqas ta' ġid materjali. Għandek ġenituri li jridu li tfal ikunu aħjar minnhom. Mela ovvjament inti m'għandekx il-kapital ekonomiku, imma fejn hemm tajjeb li nistgħu nakkwistaw ċertu affarijiet b'xejn. Mela m'għandix biex nixtri ħafna kotba, imma għandek il-librerija tal-kunsill lokali, għandek il-librerija ċentrali li nistgħu ovvjament nikkumpensaw. Jiena pereżempju il-Belġium rajt ċentri komunitarji fejn inti għandek but u inti li m'għandekx la kapital kulturali, la kapital ekonomiku u laqqas kapital soċjali, tmur hemmhekk isma' nixtieq li t-tifel tiegħi żgħir jiżviluppa aktar fiżikament, però m'għandix flus biex inħallaslu ħalli jmur f'klabb tal-futbol jew kellha klabb ieħor, toħx tinkwieta, ħanabbinawk ma' dan il-klabb kollox b'xejn. U għandek dan iċ-ċentru li jiffaċilita u jikkumpensa għal nuqqasijiet fil-kapital jista' jkollha il-familja. Ġifieri fil-waqt li nerġa' nirrepeti, il-kapital li semmejna tlieta li huma kulturali, soċjali, ekonomiċi jagħmlu differenza, imma ma jagħmlux id-differenza u hawnhekk allura fejn tidħol it-tama għax jista' jagħti il-każ u x'vera li niġru bl-idea. Isma' jien m'għandix kapital ta' qed tifhem mela m'hemmx tagħmel u t-tifel ikollu jibqa' fejn hu. Tajjeb? Le. It-tama tiġi mill-fatt riċerka estensiva li qed turina li hemm elementi fil-familja li huma indispensabbli u li jikkompensaw bi kbir għal forsi dak in-nuqqas ta' kapital li l-familja hija karatterizzata bih. Għandna riċerka fuq id-disparità ta' suċċess bej familji, mela niskultinizzaw biss il-familji li aħna qed insejħu żvantaġġati fis-sens li m'għandhomx daw il-kapitali kollha li qed nippuntaw lejhom. Sewwa. Għandna riċerka li tajt kemm
l-istabilta emozjonali fid-dar tgħallem kemm tagħmel differenza kbira. Ifimni, riċerka kwalitattiva għandna kemm irridu, ma ġifieri riċerka kwantitattiva ma il-kwantitattiv jidħol pereżempju korrelazzjoni bej suċċess akademiku tajjeb u l-isfond soċjo-ekonomiku tal-familja. U hemmhekk għamilna l-analiżi, issa ovvjament wasal iż-żmien li naġġornawha din l-analiżi, imma pereżempju badna s-suċċess matematiku. U sibna li ħafna mid-differenza mhix attribwita essaċ għal ġeneru jekk intix tifla jew tifel, imma liema spazju soċjali inti tokkupa. U jekk ħadna l-matematika bħal eżempju kien hemm minħa wkoll il-litterizmu bħala qasam, aħna ffukajna fuq il-matematika, l-aħħar li għamilna din l-analiżi sibna gap ta' 40 punt perċentwal bejn tfal bisfond soċjo-ekonomiku relattivament baxx u tfal li sintendi għandhom dan il-kapital kollu li ovvjament semmejna. Minn dak iż-żmien li għamilnija nafu li kien hemm xi progress, però xorta waħda bin minint għada tagħmel differenza kbira. Għaliex bin minint ukoll u din ovvjament toħroġ anke mill-ħajja personali tiegħi, mill-biografija tiegħi, f'ċertu sfondi, ċertu aspettattivi huma ovvjament mhux limitati ma huma pjuttost baxxi, ġifieri meta inti għandek lil ħadd li ma marx l-università, jekk inti qbist fejna fin levels diġà huwa suċċess kbir għal dik il-familja, allura tkun is-saħħa mentali tiegħek imbagħad u forsi ovvjament l-isforz li għamlu ġenituri biex inti tissupera dak li diġà jidher li huwa suċċess kbir minn naħa tiegħek ikkumparat ma l-isfond edukattiv ta' ġenituri biex tkompli b'dan il-vjaġġ edukattiv. Ġifieri hemm impedimenti wkoll f'dak li għandu x'jaqsam ma' aspettattivi, aspirazzjonijiet, il-psikoloġija sħiħa ta' min int u fejn tista' tasal. U allura ovvjament mill-esperjenza vasta tiegħi ta' iktar minn 3 deċenji għandek ħafna familji fej l-aspettattivi tagħhom huma pjuttost limitati għaliex belaw il-liska oriġinali li tkellimna dwarha li posthom huwa dan. U allura jispiċċaw tajjeb dik li ngħidula riproduzzjoni interġenerazzjonali ta' dak li għandu x'jaqsam ma' aspirazzjonijiet u aspettattivi. Trid ħafna saħħa ġon psikoloġika biex tissupera dak l-isfond. Ħassas mistoqsija personali. Ijwa. Għalik kien propju dan l-isfond ta' stabilità emozjonali fid-dar li l-ektak? Bla dubju, ġifieri. U ir-rispett lejn l-edukazzjoni u l-arfin. Li rawmu fik il-ġenituri. Iva, l-arfin. Jina ġifieri f'dar li ir-rigali kollha niftakarhom li qlajta li xax kont naqla r-rigal kważi esklusivament fil-miliet. U wieħed minnhom kien ktieb. Immaġina, f'dar fej ir-rigal tiegħek tal-miliet huwa ktieb. Huwa ġest inkredibbli u ġvera f'dan l-isfond li inti tillimita tajjeb ir-rigal tiegħek għal ktieb u mhux karozza u mhux logħba, etc. Ġifieri naħseb kien hemm marfin sew tal-importanza tajjeb tal-edukazzjoni għal fidwa tal-bniedem. Tajjeb, ġifieri dika ċert minna li kienet qiegħda hemmhekk, però ovvjament kellha tkun is-saħħa mentali tiegħi li mhux biss nitlaq temporanjament l-isfond tiegħi ma nitlaq ukoll fiżikament, ġeografikament mill-isfond tiegħi. U nemmen li mhux tal-li nasal, imma nasal ħafna ħjar minn ħadd ieħor. Hemm ukoll ċertu żvantaġġ soċjali li qed inħoss li mhux qed immissuh u li jiena rajt ħafna evidenza tiegħu fl-esperjenza tul ħajti. Li huma dan nies li ma jkunux bin il-ħaddiem, ikunu bin il-ħaddiem li jkun konċernat ħafna fl-eżerċizzju ta' mobilità soċjali, li jkun qed jipprova jmur mill-klassi tal-ħaddiem għal klassi medja. U dik ħafna drabi tinvolvi ħafna u ħafna impenn u ħafna nies jaqgħu naqra f'dik in-nassa li isma' s-sanna karozza ma jippruvaw nġibu tnej u jisu din il-kirba biex inti tkun aċċettat fil-klassi ġdida biex ikollok daw il-markers kollha.
tillimitak mill-perswas, mill-appoġġ emozjonali, mill-opportunità li forsi jisma', forsi ma nafx, forsi missierek wara x-xogħol kien isib il-ħin ipoġġi miegħek jgħidlek isma' Karm. Studja għax l-edukazzjoni importanti, għax dik tista' tifdik. U nara ħafna evidenza fejn din ir-relazzjoni bejn it-tfal u l-ġenituri ma teżistix għax il-ġenituri kunu ħafna iktar impenjati li with all the good intentions in the world jagħtu l-tfal eżistenza li tisboq dik li kellhom huma imma b'mod materjali. Mela dan huwa ovvjament din li qed tagħmel osservazzjoni importanti ħafna u nifqa' ħafna bżieżaq l-università jiena għaliex ovvjament għandek tfal u li til-ħaddiema li għax ġew l-università u se jieħdu digri minn għalihom li għamlu l-qabża il-mobilità soċjali li dejjem ħolmu fiha. Imbilli tilbes tajjeb ilbis tat-tikketta, imbilli tixtri BMW anke jekk hija third fourth hand imma minn għalik qed issuq BMW, dik ma ddaħlekx fi klassi oħra, ġifieri. Allura għandek ħafna nies li għandhom l-illużjoni li mxew tajjeb f'dik li hija mobilità soċjali imma mingħajr ma jafu baqgħu radikati biex ngħidu hekk imwaħħlin mal-klassi oriġinali tagħhom li huma minn għalihom li ċaħdu, minn għalihom li telqu imma fil-fatt għadhom fiha. Għaliex? Għaliex ovvjament Pierre Bourdieu li huwa soċjologu u filosofu etc. Franċiż illum mejjed għandu ktieb jismu Distinction. U allura hemmhekk jeżamina kif klassijiet soċjali, speċjalment klassijiet medji u klassijiet medji ogħla, ma jaħmlux li jaraw nies oħrajn deħlin fl-alqa tagħhom biex ngħidu hekk, u allura dejjem jivvintaw meti ġodda biex jeskludu il-ħaddieħor milli jidħol f'dan l-ispazju soċjali li huma jokkupaw. Għalhekk distinction, l-arti tad-distinzjoni. U allura inti minn għalik li naf orajt nexxiel insifer darba fis-sena, u allura ovvjament jidher li għandi ċertu kapital ekonomiku. Ħaddieħor għandu season ticket għall-futbol u jmur jara l-futbol tajjeb kull weekend. Ħaddieħor għandhom season ticket għall-Skala. Mela dik is-safra tiegħek waħda, meta tqabbilha mal-patterns ta' safar biex naqbtu mas-safar ta' ċertu klassijiet, laqqas biss tibda. Relattiva. U allura żgur li hija relattiva. Tajjeb. U din ħafna nies ma jindunawx biha. Ġifieri l-fatt li daħlu l-università ġabu digri minn għal-jom daqshekk huwa faċli li tidħol issa tajjeb fi klassi soċjali oħra, mentri fil-fatt ma jkunx qed jiġri. U fil-fatt jidher li l-faqar relattiv, jiġifieri kemm jien għandi seta finanzjarja meta kontrastat ma' minnu iktar qoli fis-soċjetà minni din id-disparità Malta komplet tikber. U naħseb in-nies ma japprezzawx li meta li dik il-seta, dik il-qata, dik id-disparità mhijiex biss waħda finanzjarja, hija waħda soċjali, hija waħda politika, għax jekk jien għandi l-flus biex immur l-aqwa restorants tad-dinja jew mmur daw il-festini fejn ikun hemm in-nies li qed jieħdu d-deċiżjonijiet, dan nafu policy iddeċidejniha madwar mejda waqt li qed nieħdu whisky, isma' u nkellmu l-lunch u dak idaħħalilna l-Parlament inkwitax nirranġaw. 100% seta hija kbira ħafna. 100%. Li rrid niddiskutu naqmen miegħek għax huwa diskors li jinkwitani ftit. Meta ngħidu li u diġà għamilta id-distinzjoni fil-bidu, meta ngħidu li l-klassi medja, isu meta naqbdu l-kollettiv tal-klassi medja u ntuha bixra waħda u ngħidu sma l-klassi medja tistmer li l-klassi tal-ħaddiem ikun hemm uħud li jemanċipaw ruhom, eċetera, eċetera. Il-klassi medja għandek is-saffi, s'intendi. Ġifieri dik importanti ħafna. Għandek is-saff transitorju, ġifieri inti ovvjament ħriġt mill-klassi tal-ħaddiema u dħalt propju fil-klassi medja, ma m'intix qed tokkupa l-ola saffi tal-klassi medja, ġifieri dik li bit-Taljan ngħidula alta borgheżija,
fejn hemmhekk ovvjament verament issa qegħdin immissu tajjeb ma l-oligarkija, ma l-klassi tal-poter, ma l-klassi tal-flus, etc. Ġifieri għandek raġun li inti tħossok inkwetat meta ovvjament fil-fejn disponibbli għalina forsi maħniex qegħdin nagħmlu distinzjoni biżżejjed li anke fih dan klassi partikolari għandek saffi differenti u bil-poter differenti. U jiena niltaqa' anke ma' miljonarji li għamlu ħafna flus tul ħajjithom li kolli taħdidiet tagħhom fejn huma ikunu konxi ħafna mill-fatt li huma għamlu ħafna flus, anke ġifieri n-nies li ġew mill-klassi tal-ħaddiema u għax huma kellhom ċertu viżjoni, speċa bnew ċertu business, biex li huma ikkonċernati fuq li hawn ħafna nies fil-klassi tal-ħaddiem li mhijiex li hija diffiċli ħafna għalihom. Jiġifieri l-distinzjoni li rid nagħmel hawnhekk hija li mhux kull min sar miljonarju għas-saħħa tal-argument jew minnu sinjur għandu din l-istmerrija, perswas għax il-poter hekk jaħdem li jiena meta jkoll il-poter ħafna nies jippruvaw jmantnu l-status quo għax jiena l-poter irid inżommu, speċjali il-bniedem fl-aħħar mill-aħħar għannimal u minn hemmhekk ġejja spiex ta' il-ġerarkija jien nixtieq jekk jiena qiegħed fil-quċċata nżommu hekk għax ismu. Però niltaqa' ma' ħafna nies li minkejja li jgawdu minn ċertu setat u ċertu saħħa, xorta għandhom din il-kilba biex ikun hemm iktar ekwitat opportunità, iktar ġustizzja. Ġifieri l-ammont ta' nies tal-flus, pereżempju, kellmuni fuq Mason Nels. Tixed propju da. Però mhix tinnega li dawn l-istess nies li ovvjament taħraqhom qalbhom qed iħallsu it-taxxa li għandhom iħallsu pereżempju. Dawn min huma għaliex ħafna drabi jiena u inti li prattikament ngħixu b'inkam qed tifhem li niġġieldu għalih il-ħin kollu, relattivament inħallsu ħafna iktar minn ħafna nies li jaqalgħu ħafna iktar minna. Għaliex ma nridux naqgħu mbagħad fil-din il-ġenerożità nerġa' nirrepeti karitattiva. Okej, jiġifieri nevadi kemm niflaħ. Nagħmel li nista' qed tifhem biex nakkwista. U mbagħad darba fis-sena tarani tielab xi ċek tal-istrina. Le, mhux ovvjament mhux għandaw l-ħud qed ngħid. L-ipokrezija li hija tremenda u minix lest nittollera. Għaliex il-ġustizzja soċjali John għandha żewġ elementi. Għandha l-element distributtiv. Mela inti ovvjament l-istat irid jara li d-distribuzzjoni tiegħu tajjeb tal-ġid ikkrejat ikun wieħed eku. Però għandek imbagħad il-ġustizzja distributtiva, ġifieri kif inti tisma' lil ħaddiem. Allura ovvjament jekk inti ovvjament trid il-ġustizzja soċjali, ma tistax tittollera pereżempju il-prekarjat li bniedem jaħdimlek għal xejn mingħajr il-kondizzjonijiet xierqa, mingħajr ebda protezzjoni soċjali. Ġifieri din irridu nifhmuha wkoll li l-ebda karità u ġenerożità falsa mhux se tikkumpensa tajjeb għal l-inġustizzji soċjali li naraw u ngħixu ta' kuljum, kemm fil-livell predistributorju kif ukoll fil-livell distributorju. Qed tifhem? Ġifieri dawn huma żewġ elementi importanti. S-solidarjetà tajjeb hija differenti ħafna mill-karità. Huma żewġ kunċetti totalment differenti. U ħafna drabi fil-propaganda imdawra mal-karità tajjeb, nitfixklu s-solidarjetà, jew nfixklu s-solidarjetà mal-karità huma żewġ elementi totalment differenti. X'taħseb li forsi ma nafx jekk hux li lien tagħmel li qed nitkellmu forsi huwa anke hija mistoqsija pjuttost forsi antropoloġika ma nafx. X'taħseb li jimmotiva dawn in-nies li jagħmlu sena speċa jisfruttaw l-ambjent, il-ħaddiema, it-taxxi li mbagħad imorru fuq l-istrina ċek minn hawn faċċata qisu surfboard ta' Malibu. Six anke hemmhekk u inti għalfejn jagħmluha. Għandek eżenzjoni mit-taxxa din ovvjament dik hemm motivazzjoni fiskali. Ġifieri, I mean, come on. Qed tifhem ġifieri jiena hekk mgħallem li nkun ġenwin u allura ovvjament ma nistax ngħix ħajja doppja ta' karità fuq naħa u ta' erq fuq in-naħa l-oħra u ħadd ma ħajimpressjonani jiena b'dawk iċ-ċekkijiet li jitilgħu il-ħin kollu. Plus li għandek reklam ta' 30 seconds fuq l-istazzjon nazzjonali waqt li għandek nofs Malta tara dak il-programm. U mhux hekk. U għaliex il-pajjiż għandu jgħix
b'din it-tip ta' karità. Mhux hekk. Dik oħra. Meta mdasser estensiv qed isir li nsiru nafu dwar kuljum u mbagħad irid iħallas il-poplu bid-donation ta' 10 euros biex in-nies li qegħdin fit-teddida jifdiħu. Le dik hija x-xorta ta' karità li vera turtani. Però minkejja dan naf qatt ta' negozjanti li kapaċi fin-negozju kellhom idejat tajbin, partikolarment nis fl-IT li jew viddaw xi prodott pereżempju, u jkunu marru tajjeb, però jkollhom ikollna l-istess tip ta' taħdidiet fuq daw in-nies li pereżempju jmorru fuq l-istrina biċ-ċekkijiet li daw id-dej u l-omajn u spiex ta'. Sempliċement rrid kemm nelluċida li spiex mhux kulħadd għandu l-istess disponibilità ġakbina. Mela, rrid tiżid xi ħaġa? Le, għax naħseb ħan nitkellmu issa fuq l-aċċess importanti. Eżatt, l-hemmhekk kont sejjer. Dejjem spiex ta' f'moħħna dawn in-nies li huma żvantaġġati minħabba s-sistema. Mela qed ngħidu li s-sosten fid-dar ħajjin ħafna. Però sistemikament. Issa. X'hemm bżonn li jsir? Mela, ħanitilqu dejjem mill-ġustizzja soċjali. U l-ġustizzja soċjali timplika mela inklużjoni, timplika ekwità, timplika diversità, timplika mela il-target huwa li kulħadd jilħaq il-milja tiegħu. Mhux li nikkrejaw inġiniera, mhux li nikkrejaw professuri, imma li kulħadd jilħaq il-milja tiegħu bidritt. U din hija xi ħaġa li l-barranin innotaw dwarna. Fl-2015, dak iż-żmien kien hemm Evarist Bartolo bħala Ministru, ġab l-Aġenzija Ewropea dwar l-inklużjoni u l-edukazzjoni speċjali biex jgħaddewtjaw is-sistema inklusiva tagħna. Il-konklużjoni ta' dawn in-nies kienet tajjeb u ħarġuha mingħajr biża' li aħna l-mudell tagħna tal-inklużjoni mhuwiex mibni fuq id-drittijiet umani, l-inklużjoni bħala dritt, u issa ngħidlek x'ġifieri dritt, imma ismaħħa huwa mibni tajjeb fuq il-karità, mela għandna modell ta' karità tajjeb tal-inklużjoni, li ovvjament kontradizzjoni kbira, għax l-inklużjoni toħroġ mid-dritt bażiku tal-bniedem għall-aċċess tal-edukazzjoni ta' kwalità ġus maquda waħda mill-ovvjament mit-tiri, mill-miri tal-soċjetà tajjeb u ambjent sostenibli. Numru 4, aċċess ekwu għall-edukazzjoni, mhux edukazzjoni ta' kwalità. U issa forsi nitlu f'dan il-kunċett ta' kwalità. Ġifieri din hija dritt bażiku li ma tistax tibqa' tilab bih. Allura kull darba li inti m'għandekx intervent bikri, kull darba li il-familja tfittex l-appoġġ u ma ssibux, kull darba li il-familja tfittex l-appoġġ u m'għandix nies kwalifikati li jgħinuha, allura inti ovvjament qed tnaqqas minn dak l-aċċess. Għax id-definizzjoni popolari tal-aċċess hija dejjem li tiftaħ il-bibien. Kieku nieqfu hemm, tajjeb allura ovvjament dan l-istat Malti qiegħed fil-quċċata tal-gradwatorja edukattiva għaliex prattikament is-sistema edukattiva tagħna tiftaħ il-bib minn kmieni, illum ovvjament mid-daycare, prattikament tibqa' sejra tajjeb sa tmiem ħajjitna. Ġifieri jekk nieqfu hemmhekk u jiena ma rridx imbaxxi tajjeb l-isforz li sar storikament ma rridx mod tifhem innaqqas. Naħseb għamilna tajjeb. Żgur li għamilna tajjeb, ma mill-mertu, però dik mhix definizzjoni propja ta' aċċess minn punto di vista tal-ġustizzja soċjali, għara daqsxejn, ħin kollu din nirreferu għal kunċett hawnhekk tal-edukazzjoni bħala politika, l-għażliet etiċi u l-għażliet morali li rridu nagħmlu. Mela l-edukazzjoni liberali, tajjeb, l-edukazzjoni li titkellem fuq opportunitajiet, kuntenta li fetħet il-bibien. Issa jekk inti ovvjament ma tħallx jew ma rnexxejx wara li ftaħtlek il-bibien, it-tort huwa purament tiegħek jew inkella l-aktar tal-familja tiegħek. Meta taqbad ir-rotta ta' trasformazzjoni tal-ġustizzja soċjali fl-edukazzjoni, li tiftaħ il-bibien mhuwiex biżżejjed.
U allura is-suċċess edukattiv, l-aċċess edukattiv jitkejjel kemm ftaħt il-bibien, però jitkejjel bir-riżultati tajjeb wara tant snin ta' edukazzjoni. Mela jiena istintivament li ġej mid-dinja ta' ġustizzja soċjali ma nitlaqx malajr u nsib is-soluzzjoni faċli billi nattakka lill-individwu li tajnih l-opportunità u ma jridix, tajnih l-opportunità u l-familja ma tapprezzax, nipprova nifhem għaliex wara tant snin tajjeb, wara tant snin dan it-tifel jew tifla ma rnexxilix takkwista l-menu il-ħiliet bażiċi. U allura ovvjament se nanalizza il-familja, però se nanalizza wkoll tajjeb is-sistema edukattiva. U mhux nanalizza minn barra nitfal ġebel lejn is-sistema edukattiva, jien parti minn din is-sistema edukattiva, mela jiena flimkien mal-kollettiv se nieħu responsabilità għal dan il-falliment ta' daqstant tfal li wara tant snin joħorġu mingħajr il-ħiliet. Ara daqsxejn il-perspettiva kif qed tinbidel. L-oħra ftaħtlek il-bibien tortijak. U allura jiena letteralment assolvejt li l-nifsi minn kwalinkwa responsabilità. Inti u l-familja tiegħek għamilt l-istajt. Tajjeb, jien le. Jien qiegħed parti mill-problema, mhux barra mill-problema, mela jien korresponsabbli x'imkien tajjeb għal dan il-falliment li qegħdin naraw minkejja l-investiment ta' 6% bejn wieħed u ieħor tal-GDP fl-edukazzjoni. Ġifieri dik hija importanti li nibdew minn hemm. Mela l-ewwel għażla li rridu naraw huwa n-nuċċali li se nilbsu. U dan in-nuċċali mhuwiex neutrali, dan in-nuċċali huwa informat mill-valuri tagħna, mill-ideoloġija tagħna, mela m'hemm xejn oġġettività f'dak li qegħdin naraw dak li rridu naraw, u dak li rridu naraw huwa informat, nerġa' nirrepeti, mill-valuri tagħna u mill-ideoloġija tagħna. U għalhekk id-baqbiq tiegħi l-ewwel mill-isfond tiegħi. Però id-baqbiq tiegħi ġej mill-fatt li nara ħafna mir-riżultati li qed ikonna bħala sintomu ta' inġustizzja. Għaliex naf fiċ-ċert li huwa sintomu tal-inġustizzja? Għax issa forsi ħan nitkellmu dwar pajjiżi li rnexxew. Mela, dawn il-gaps li qed ninsemmu li għandna l-evidenza ta' mhuwiex xi kastik divin, m'aħniex xi ġgaj ta' nies neqsin tajjeb mill-intelligenza jew inkella għandna xi ġenomu difettus, xejn minn dan, hija kwistjoni ta' inġustizzji magħmulin mill-bniedem u għax huma magħmulin bil-bniedem, awtomatikament toħroġ it-tama li bħalma l-bniedem ħoloqhom dawn l-istrutturi inġusti li ħanaraw, il-bniedem għandu il-poter li jerġa' propju jindirizzhom u jirranġhom. Mela m'hemm xejn divin, m'hemm xejn imnaqqax fil-ħajt u dik hija minn ewl id-dinja. Meta ninnormalizzaw dawn id-disfatti tajjeb edukattivi, dak ikun il-mument li aħna prattikament tħanna f'relazzjoni fatalistika tajjeb ma dak li qegħdin naraw. U meta tidħol f'relazzjoni fatalistika, awtomatikament tiġi l-paralisi. M'hemmx tagħmel, dik hija n-natura, dik hija n-norma, xi tridna nagħmlu? Mbagħad insemmu l-Alla x'aktar xeli Alla bagħatna hekk. Tajjeb kif jista' jkun. Ma tefax iż-żerrja kif qal Lorenzo Milani tal-intelligenza fuq kulħadd u nibdew nippruvaw, niġġustifikaw u nirrazzjonalizzaw. Imma, ovvjament, b'fatti ħżiena, b'raġunamenti ħżiena, b'filosofija ħażina, li titlaq mid-defiċjenza tat-tifel u t-tifla, mhux mid-defiċjenzi li forsi aħna adulti ikkrejajna spazji defiċjenti għal dawn it-tfal. Mela, tlaqna minn din l-ideoloġija tal-ġustizzja soċjali. Mibnija mhux biss fuq l-analiżi, imma fuq it-tama li bi strutturi aħjar, b'servizzi aħjar nistgħu nikkrejaw ambjent abilitanti aħjar minn dak li hu. U allura nies bħali li ġejjin mid-dinja tal-ġustizzja soċjali jemnu b'saħħa kbira u għandhom l-evidenza biex jemnu b'saħħa kbira fuq l-importanza tat-tfulija bikrija u tal-primarja fil-vjaġġ edukattiv tal-ulied. Ġifieri, naħseb qed inkun ċara hawnhekk, jekk aħna ma ntejbux il-kwalità tal-esperjenza, jekk aħna ma ntejbux is-servizzi ta' appoġġ minn kmieni, mit-tfulija bikrija, 0. Tfulija bikrija din nitkellmu 0 sa 7, tajjeb u ovvjament primarja sa 11.
Tajjeb minn Massimo, jekk aħna ma nagħmlux ix-xogħol kif għandna nagħmlu, tajjeb f'dawn iż-żewġ setturi, tfulija bikrija u l-primarja, allura se jkun diffiċli ħafna imbagħad fis-sekondarja l qudiem li tirkupra tajjeb l-iżvantaġġi li tibda bihom u jekk ħadd ma jintervjeni se jkomplu jakkumulaw. Mela l-iżvantaġġ għandu din il-faċċata tal-kumulu. Jekk inti ma tintervjenix b'mod serju, b'mod inċisiv u b'mod bikri, nistantik il-garanzija professjonali tiegħi li dawk l-iżvantaġġi ikomplu jakkumulaw u ma jkunx faċli, allura tinħalli dejjem it-tieqa u l-bieb tat-tama hemmhekk, ma jkunx faċli li wieħed jirkuprom. U allura kull diskors u kull intervista li jkolli din dejjem ninsisti fuqha l-importanza strateġika ta' tfulija bikrija 0 sa 6-7. Għaliex minn 0 sa 6-7? Għaliex ovvjament din il-viżjoni hija mibnija fuq l-analiżi li diġà minna. Mela meta nitkellmu 0 il-qudiem tfulija bikrija, maħniex nitkellmu dwar tfal biss, imma din nitkellmu wkoll fuq l-ekoloġija ta' tfal. Tista' tkun il-familja nukleari, tista' tkun il-familja estensiva, dawk huma l-ekoloġiji ta' tfal. Aħna nafu mir-riċerka pan-Ewropea li d-differenza ħanieħdu lingwistika bejn tfal li ġejjin minn ambjenti pjuttost foqra lingwistikament u ovvjament ambjenti li huma onjin biex ngħidu hekk lingwistikament, fl-ewwel 3 snin diġà tkun differenza ta' sena vokabolarju, immaġina. Kemm diġà minn kmieni ħafna daw l-iżvantaġġi qegħdin jakkumulaw issa l-verbal. Nitkellmu fuq familji hawnhekk li jkollhom iktar. Qegħdin nitkellmu fuq tfal li deħlin il-kindergarten. Ma l-ekosistema familja, il-familja estensiva, għax inti jista' jkollok, ovvjament, Sirja, u nanna, tzija, Ġifieri, fl-ewwel 3 snin, u dan huwa ovvjament studju issa mhux Malti, ma studju pan Ewropew, ġifieri mifrux mal-Ewropa kollha. U irrispettivament mill-kultura mill-pajjiż fejn inti, tajjeb, ir-riżulta li lingwistikament, li ovvjament il-preparazzjoni lingwistika f'dak iż-żmien diġà hija importanti, huwa mument tajjeb mill-istudju tal-moħħ, diġà nafu li l-moħħ huwa plastiku u jieħu, tajjeb, id-differenza bejn tfal li jitwildu f'ambjent lingwistikament san, għani, tajjeb, u tfal li sfortunatament tajjeb, l-ambjent lingwistiku tagħhom huwa pjuttost fqir. F'3 snin diġà għandek żvantaġġ ta' sena f'dak li huwa vokabolarju u artikolazzjoni ta' sentenzi. Ma l-immaġina diħel fil-kindergarten, inti minn għalik li din hija ovvjament ambjent innoċenti, vera, li tfal li din jilagħbu, etc. Però m'intix konxu tajjeb ta' din ta' dawn l-iżvantaġġi li jakkumulaw kmieni ħafna fil-ħajja ta' tfal. U allura meta wieħed iħares internazzjonalment lej daycare centers ta' kwalità, permetti li tieni ħin fuq din, dejjem ħassibhom li dawn huma daycare centers li mhux biss qegħdin jaraw it-tfal waqt il-ħin tagħhom, imma huma wkoll pont importanti bejn l-ambjent ta' daycare u id-dar. Mela flimkien ma' programmi indirizzati lejn it-tfal esklusivament, għandek programmi paralleli li qed jgħinu lil familji jibnu tajjeb l-ambjent edukattiv tagħhom. Dawk huma l-aqwa programmi li jiena rajt, li jiena ġarrabt li l-letteratura titkellem dwarhom tajjeb fil-qasam ta' tfulija bikrija. Jekk ma nintervjenux tajjeb minn kmieni b'din tajjeb dan il-valur ta' ġustizzja soċjali x'ħan ispiċċaw. Kif taf inti id-daycare centers ma twaqfux b'innoċenza, ma twaqfux fisem il-ġustizzja soċjali, imma twaqfu fisem l-impjegabilità. Ovvjament, tajjeb, hemm l-aspett pożittiv tagħha li aktar nisa joħorġu mill-ispazju privat tagħhom tajjeb u jimirħu fil-kuntest pubbliku, jiena ma nara xejn ħażin dwar dan, imma l-fatti huma li l-eruq ta' din l-esplużjoni ta' daycares kienet l-ekonomija.
u mhux il-ġustizzja soċjali. Allura għadna ma minniex biżejjed f'dan ir-rigward li qed nitkellem dwaru li minn kmieni nindirizzaw bis-serjetà l-iżvantaġġi li għandna fid-diversi ekoloġiji fejn qegħdin jitwildu tfal, bl-idea wkoll bl-evidenza magħna li daw l-iżvantaġġi nitwildu fuqhom u jekk ma jkunx hemm interventi serji minn kmieni se jkomplu jakkumulaw. Mela tfulija bikrija huwa mument mill-aktar strateġiku jekk irridu nindirizzaw bis-serjetà daw l-iżvantaġġi li sfortunatament mhux biss jakkumulaw imma li jkomplu jirriproduċu il-polarizzazzjoni li hawn f'din is-soċjetà tagħna. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tgħaddi fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Ġifri, u jien fil-fatt fuq kont saqsik l-imxorta ta' interventi l-istudju juru li jaħdmu u inti għetajt li huma daw l-interventi li huma programmi li jeżistu f'parallel ma' l-ħajja tal-familja u ma' l-ħajja fl-edukazzjoni fi-child care centers. Sigrit ieħor, għax ovvjament din nitkellmu fuq mument strateġiku huwa l-formazzjoni tal-edukaturi. Sa meta wieħed jagħmel analiżi tal-istorja, ħanibqgħu fuq tfulija bikrija, ħanimxu b'mod sistematiku. U hemm paper tajba ta' kollega tagħna Professor Valerie Soles dwar l-istorja ta' tfulija bikrija hawn Malta, kellek żewġ momenti ta' splużjoni fis-servizzi. Kellek lura ovvjament ta' tmeninijiet bil-kindergarten. Tajjeb, u hemmhekk ovvjament l-istat kellu bżonn il-mara biex tidħol tajjeb fl-espansjoni maġla tal-industrializzazzjoni tal-pajjiż. Mela il-mara fil-fabbrika, speċjalment fil-fabbrika tat-tessuti. Allura ovvjament jrid jeħles il-mara mid-dar biex ovvjament tidħol f'xogħlijiet prekarji x'aktarx qed tifhem fl-industrija tat-tessuti. U hemmhekk kellek esplużjoni. U ovvjament kellek l-esplużjoni tal-daycare centers, tajjeb, child care centers, sorry, li ovvjament l-eruq ta' din il-deċiżjoni ma kienitx il-ġustizzja soċjali imma mill-ġdid l-ekonomija. Tajjeb, allura ovvjament minħabba l-welfare gap li konna qegħdin niżviluppaw. Meta inti għandek din l-esplużjoni fi spazju daqshekk strateġiku x'qed jiġri? Min irid jidħol? U allura l-kwalità tal-edukatur li qed jopera f'mument mill-aktar strateġiku għas-sistema edukattivu għat-tfal, tajjeb, ovvjament, huwa mument mitluf, għax għandek ħafna edukaturi li ġejjin minn kull imkien, li qatt ma ħolmu li kienu edukaturi, biftit li xejn tajjeb taħriġ, b'taħriġ li huwa maġġel, tajjeb, etc., hemmhekk għandek ovvjament impediment doppju. Mela mhux biss ideoloġikament konna żbaljati, fil-ftuħ ta' dawn iż-żewġ momenti importanti fl-istorja ta' tfulija bikrija fil-kuntest Malti, imma splodejna u għaġġinna, ħloqna sitwazzjoni fej m'għandekx nies adulti tajjeb sinifikanti li aħna nsejħulhom edukaturi li huma garanzija ta' kwalità. Mela il-kwalità fit-tfulija bikrija hija lotterija. U dik ovvjament ma tistax tibni sistema edukattiva marfa bil-ġustizzja soċjali fuq lotterija f'dik li hija kwalità tal-adulti sinifikanti li qegħdin imissu ma' tfal. Ma tistax tibni mela pedament sod f'din is-sitwazzjoni. Ġifieri inti qed li l-għażla tal-edukatur għandna nkunu ħafna iktar rigorużi fiha. M'hemmx dubju, imma ma rridux impoġġu tajjeb li l-nies imħajra li jsiru edukaturi f'dak ir-rigward strutturalment fi żvantaġġ jekk inti ġibtek mit-triq. Tajjeb, u ovvjament ipretendejtek li tmiss ma' tfal mingħajr it-taħriġ u titgħallem fuq il-post tax-xogħol u mbagħad intuk taħriġ wara, hemmhekk għandek naqqas ta' għarfien ta' responsabilità enormi li l-edukaturi fit-tfulija bikrija għandhom. U allura meta inti ġibtek u ġbartek mit-triq u tajtek ftit tajjeb taħriġ u dina il-persuna x'aktar xi mara, allura għandek ixxu oħra, u forsi nitkellmu dwarha il-feminizzazzjoni, ħalli ma niġrux, ħanibnu l-argument, tajjeb, ovvjament,
inti ħatħallil din il-persuna fi stat prekarju. Tajjeb, mela mhux biss inti bdejt bl-ekonomija qabel il-ġustizzja soċjali, bdejt bil-profit qabel il-bniedem, imma wkoll komplejt taffiġa, tajjeb għaliex żammejt dik il-persuna minħabba l-istatus baxx tagħha, tajjeb f'relazzjoni prekarja ma' min qed jimpjega. Ġifieri hemmhekk ukoll tajjeb għandek l-ixju l-oħra tal-isfruttament. Issa ovvjament daħlu l-argument li ieħor tal-feminizzazzjoni. Tajjeb, hemm ħafna studju soċjoloġiċi, tajjeb dwar il-professjonijiet li juru li fejn għandek predominanza tal-mara fi professjoni x'aktarx għandek tajjeb status baxx, ħlas baxx, prekarjat, etc. U din ovvjament rifletti wkoll fil-magna elettorali li rajna reċentament jekk titħol fiha. Kollox jorbot u kollox huwa kontinwazzjoni. Jien naħseb u kollox jorbot biex norbot ma' xaġa li attent l-ewwel fuq il-mara li hija ġeneralment iktar konformi u allura tkun iktar faċli għalija biex tinnaviga is-sistema akademika. Naħseb il-fatt li l-mara hija wkoll iktar konformi hemm iktar ċans li tingħata xogħol li mhuwiex imħallas b'mod dinjitus jew xieraq. U hemm iktar ċans minħabba d-dispożizzjoni tagħha tipo fil-Big Five tal-psikoloġija jgħidu she's more agreeable, għandhom din it-tendenza li ma jġildux bl-istess illa li forsi kikun iġġildu għal-paga jena u inti. Naħseb hemm dik il-problema wkoll. Ma diġà bdejna ux vera fuq nota pjuttost ux vera diffikultuża, ħanerġa' nirrepeti. Għandek moment strateġiku fil-ħajja tat-tfal. Tajjeb, għandek moment li ovvjament nafu li hemm korrelazzjoni qawwija bejn dak li jiġri fit-tfulija bikrija u l-iżvilupp long term tal-individwu. Nafu li tfal jitwildu f'ambjenti differenti, uħut minnhom u numru mhux żgħir f'ambjenti żvantaġġati. Nafu allura tajjeb l-impatt qawwi li jista' jkollu tfulija bikrija tajjeb fl-indirizzar ta' dawn l-iżvantaġġi. Nafu wkoll li il-link, ir-rabta bej l-ambjent edukattiv u l-ambjent tad-dar huma perm ieħor fl-indirizzar ta' ġustizzja soċjali. Meta neżaminaw x'inhu jiġri vera, naraw li qed infallu f'ħafna minn dawn l-elementi tajjeb li qed nitkellmu dwaru. Imma fuq il-karta nidru li ftaħna il-bibien beraħ minn nieqa sal-qabar prattikament. U għalhekk il-ġdus maquda tajjeb kontrarju għal tiri miri tal-millennium issa daħlu l-kelma kwalità wara il-kelma tajjeb edukazzjoni, għaliex mhux biżejjed li tiftaħ il-bibien u titfa' l-isma tal-adulti f'dan l-ispazju. Trid tiggarantixxi li dan l-ispazju, din l-esperjenza, dan il-mument verament jifdi u verament jagħti aċċess lit-tfal u l-familji tagħhom. Jekk nieħdu pereżempju fuq l-isfond internazzjonali, waħda mill-miri li kellhom il-Millennium Development Goals kienet propju li jitfa' kemm jista' jkun it-tfal kollha għalmenu fil-primarja. U konna din noqorbu lejn dik il-mira, qed tifhem bħala dinja. L-aħħar trip twil li kelli qabel ovvjament ma daħlet il-Covid kien Tanzanija. Ovvjament qed tisma' parti mill-vjaġġ tiegħi irid immur fl-iskejjel. Qed tmur fi skola u ssib prattikament 100 fi klassi, 150 fi klassi. Primarja? Mela. Għallim li ovvjament jaff forsi daqsxejn aħjar tajjeb mit-tfal. Indunati ġus maquda li mu ħanitqu bħadd meta nitkellmu li nimbuttaw il-kulħadd f'edukazzjoni primarja. Wara dik il-kelma edukazzjoni hemm il-kwistjoni ta' kwalità. U allura jiena tajtek f'din it-taħdita qasira li għandna bejnietna xi benchmarks li aħna għandna bżonn nużaw biex nikkwalifikaw tfulija bikrija ta' kwalità minn tfulija bikrija ta' anqas proviżjon ta' inqas kwalità. Ġifieri hemm benchmarks li nistgħu insegwu u għadna l-bot sfortunatament minnhom u allura t-triq tal-ġustizzja soċjali hija triq li huwa vjaġġ
għadna l-bot biex nersqu leħ. Kemm taħseb li hija fattibbli li niżguraw edukazzjoni ta' kwalità meta l-paga medja tal-lim hija 1200 euro fix-xahar? Mela, ok. Hemmhekk għandi risposta. Waħda mill-proposti li għamilt fil-kuntest fid-dell tal-ġirja elettorali li għaddejna minna kienet l-idea it-triq tal-Finlandja. Il-Finlandja għandek Ministeru tal-Edukazzjoni li jieħu ħsieb il-politika edukattiva, li jieħu ħsieb l-leġislazzjoni edukattiva u jieħu ħsieb ukoll il-finanzjament edukattiv. Mela dak hija branka, il-Ministeru. Bat għandek aġenzija li taqa' taħt ovvjament il-Gvern. Tajjeb, li hija semi-autonoma biex ngħidu hekk, li tieħu ħsieb imbagħad il-kurrikulum, tieħu ħsieb il-kundizzjonijiet tal-għalliema, tieħu ħsieb it-taħriġ tal-għalliema, etc. U dak kien is-suġġeriment tiegħi. Li sakemm nibqgħu fil-kuntest tas-servizz pubbliku, il-Gvern u minnu prattikament għandu idejh marbutin. Allura x'ġara storikament fir-relazzjoni bejn stat u għalliema f'dak il-famużi collective agreements tajjeb li ġew iffirmati gvern wara l-ieħor. Fil-kuntest tal-idejn u dirajn u saqajn marbutin li kellu l-istat għax irid jopera fil-kuntest tal-iskali tas-servizz pubbliku, beda jagħti numru ta' privileġġi. Ok, l-għallim jista' joħroġ mill-klassi għan nofs il-ħin jew iktar u jmur fil-librerija joħsib il-librerija. L-għallim jista' joħroġ tajjeb mill-klassi u joħsib fejna fin il-health and safety tal-iskola. L-għallim jista' joħroġ mill-klassi u jsir għallim parapatetiku u hemmijiet minnhom daw. Mela privileġġi ngħidilhom jiena fil-kuntest ta' gvern marbut bideh. U allura jiena qatt lill-partiti konċernati. Jekk trid u wasal issa collective agreement is-sena d-dieħla. Tajjeb, viċin ħafna. Jekk trid tagħmel xi ħaġa differenti ma tistax tażaq, tkompli tażaq fl-istess għalqa. Jeħtieġ toħroġ minn dik l-għalqa u tidħol f'għalqa totalment ġdida. Imma tidħol f'għalqa totalment ġdida, mhux biss biex tagħti kundizzjonijiet aħjar bħal tat-tobba pereżempju ħarġu mis-servizz pubbliku, kundizzjoni aħjar, imma wkoll tinnegozja tajjeb, ovvjament obbligi ġodda, tinnegozja kuntest ġdid għall-edukazzjoni. Jekk se nibqgħu ninnegozjaw. X'ikunu dal-kuntest il-ġodda? Jiġifieri x'qed timmaġna għal il-paga u termini ideali li kieku inti għandek fidejk il-negozjati tal-collective agreement tas-sena d-dieħla. Inti għal xiex tinnegozja? Waħda mill-affarijiet li ninnegozju huwa proprju opportunitajiet tat-taħriġ. Tajjeb, li taħriġ ma jibqax appendiċi għall-iżvilupp professjonali tal-għalliema ma jsir parti integrali tajjeb mill-iżvilupp tal-għallim. Issa biex ikollok dan il-tip ta' żvilupp ma tistax inti tajjeb tiekol mid-drittijiet ta' tfal waqt il-ġurnata, mela ovvjament tibda taħseb biex it-taħriġ isir kompletament wara l-ħin tal-iskola. Ma biex it-taħriġ isir kompletament wara l-ħin tal-iskola, inti ovvjament trid tħallas tajjeb lil dawn l-għalliema tajjeb biex ikunu jistgħu jaċċettaw din l-idea li huma tajjeb hemm ħin indispensabbli għat-taħriġ. Ġifieri dik hija waħda mill-iżviluppi kbar li nixtieq nara, l-iżvilupp kontinwu tajjeb tal-għalliema, ir-riflessjoni kontinwa tal-għalliema, it-tkabbir mela tal-għalliema. Nixtieq nara wkoll ħin fejn l-għalliema jiddialogaw ma' xulxin u jiżviluppaw tajjeb l-esperjenza kurrikulari fl-imkien. Ġifieri hemm ħafna x'wieħed jista' jagħmel, ħafna eżempji internazzjonali, però ma tistax inti tersaq b'daw l-idejat u tħalli l-għalliema jaħdmu bil-prekarjat. Tajjeb, u biex ovvjament tersaq lej paga diċenti ma tistax tibqa' tinnegozja tajjeb fil-kuntest tas-servizz pubbliku, titlaq mis-servizz pubbliku u ovvjament toħloq din l-aġenzija awtorità xi jsejħilha li trid fejn inti tista' tikkrea din l-għalqa ġdida fejn inti tista' tinnegozja bis-serjetà u tħalli lill-għallim jagħmel xogħlu. Jiena nixtieq nara tajjeb promotions fit-teaching. Mhux biex tieħu promotion bil-fors toħroġ mill-klassi, imma tista' tibqa' fil-klassi, teċċella
f'dak li suppost qiegħed tagħmel bħala għalliem fil-professjoni tiegħek, u allura għax inti qed taċċella perjodikament se tiġi ippremjat tajjeb għax-xogħol importanti li qed tagħmel. Mela l-promotions ma taħodhomx barra mill-klassi jekk trid, imma tibqa' hemmhekk tajjeb għaliex tlifna ħafna għalliema brillanti, għaliex ovvjament kulħadd irid jaspira, kulħadd għandu dritt li jaspira, però l-unika aspirazzjoni għal xi ħaġa differenti hija propju li joħroġ b'xi mod mill-klassi. Parapatetiku, kap ta' skola, assistent kap ta' skola, il-librerija, health and safety, insomma miljun ħaġa oħra. Okay? U hekk ovvjament b'xi mod ukoll tindirizza din is-suppost kriżi li għandna f'dak li għandu x'jaqsam ma' għalliema. Il-fakultà produċiet eluf ta' għalliema, tajjeb, u dejjem nitkellmu fuq kriżi. Però hemm parti forsi vera, kriżi minħabba ekonomija, aspettattivi differenti, aspirazzjoni differenti, opportunitajiet oħrajn. Però jiena ngħidlek li jekk noqogħdu bil-qiegħda u nirriflettu b'onestà ngħidu li parti mill-kriżi hija kriżi ta' deployment. Għax hekk inti għandek ovvjament numru ta' għalliema li suppost qegħdin fil-klassi, mhumiex qegħdin fil-klassi, qegħdin jagħmlu xogħol ieħor, tista' tipproduċi l-eluf ta' għalliema qatt mhu ħadd sittarf. Apparti minn hekk, għandna storja John ta' żvilupp ta' kurrikulum erratiku ħafna, jiġifieri. Niġi għandek, ġeneralment tmur għand il-Ministru jew kellha persuni b'awtorità isma' għandna bżonn niżviluppaw dawn din is-suġġett għax issa d-dinja tinbidel mhux qed noqgħod attent ma nsemmix. Suġġetti u dejjem ifaqsu tajjeb is-suġġetti. L-aħħar ovvjament tfaqqis kienu suġġetti vokazzjonali li swewna miljuni tajjeb biex ninvestu fihom. Kull meta ifaqqas suġġett u kull meta jfaqqas suġġett mod erratiku għax smajt il xi ħadd u perswadejtu il dak ix-xaħat tajjeb li huwa importanti tant li ħad deċiżjoni li ninfaqsu suġġetti ieħor u ieħor u ieħor u ieħor. Dana titla' liema. Ħadd tipproduċu kemm tipproduċi f'dan il-pajjiż qatt ma tista' tlaħħa għax dejjem hemm xi ħaġa li qed tfaqqas. Tajjeb, u allura prattikament spiċċajna b'esperjenza kurrikulari li jien ovvjament insejħilha l-esperjenza kurrikulari tal-buffet. Daqsxejn chicken, tajjeb, daqsxejn suvlaki, daqsxejn naf Ċiniż, etc. U għalhekk imbagħad tibda tiltaqa' ma' nies superfiċjali għax ftit minn kollox m'hemmx sustanza, m'hemmx robustiċità, m'hemmx profondità. Irridu skontok irridu nfaqsu inqas minħabba nirrazzjonalizzaw, is-supply li għandna. Irridu nikkonsolidaw, irridu naraw riflessjoni pubblika nazzjonali x'qegħdin nagħmlu bit-tfal, x'qegħdin nofrulhom lit-tfal u għaliex. Għaw din is-superfiċjalità kollha anke fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Tajjeb, jiġifieri, tajjeb titkellem ma' żgħażagħ sbieħ iridu, però tasar u ma toħroġx minnhom. Tortaħħom? Le. Najjarhom u żgur li le. Dawn huma frott is-soċjalizzazzjoni li aħna tajnihom. Id-daħka li tħaqna bihom prattikament. Rigward il-pagi, għandek amment il-paga tal-għallim fil-Finlandja. Kif tikkontrasta mal-bqija tal-pagi f'dik is-soċjetà? M'hemmx pagi fenomenali, ġifieri qegħdin nitkellmu average il-Finlandja ta' 3,600 gross. Appunna mela tajjeb, għandi memorja tajba. Tajjeb ġifieri dik hija. Alright, ġifieri l-għalliem fil-Finlandja ma jmux hemm biss għall-flus. Għandek tkun taf li l-istatus tal-għalliem fil-Finlandja huwa enormi, number one. Ġifieri iż-żagħżugħ ma jiddeqx jgħid ħanażel bej tabib u għalliem. Għax l-istatus tal-għalliem hija hemm fuq. Huwa ovvjament hija professjoni stmata ħafna, l-istatus tagħha għadu għoli, tajjeb, ma tiddejjaqx tajt li inti għallim, tajjeb, ġifieri dik hija importanti ħafna. U ilhom is-snin li l-formazzjoni bażika tagħhom hija at masters level, mela għandhom formazzjoni soda ħafna. Għax għandhom formazzjoni soda ħafna u huma stmati u għandhom l-istatus fl-iskejjel tara ċertu autonomija. Mela inti mhux iċ-ċentru li jiddetta, iċ-ċentru joħloqlok il-qafas. Però id-deċiżjonijiet jittieħdu fil-livell ta' skola. Allura hemm fiduċja totali fil-personell tal-iskola.
U l-fiduċja tiġi mill-fatt li l-istat iserraħ moħħu li l-kwalità tal-allima mhix lotterija, għallim li jaġevolak, għallim li jirdek għal-omrok. Tajjeb, għandek tajjeb livell oli kullimkien anke fl-iktar kantunieri remoti li jista' jkunu remoti ħafna fil-Finlandja. Mela tmur fejn tmur, temigra fejn temigra internament fil-Finlandja, serraħ moħħok li se ssib għallima ta' kwalità. Dik hija d-differenza. Jien meta mort il-Finlandja l-ewwel darba tant imlew li rasi. Li ħsibt li semmur u nsib kapsoli jduru miegħi, teknoloġija ma tispiċċat. Ma sibt xejn minn danta, sibt sempliċità kbira fil-fatt. Imma ir-riżors ewlieni huwa l-allim huma dawk il-professjonisti ta' appoġġ ta' kwalità enormi. Ħantik eżempju ta' fej jasal is-servizz Finlandiż għaliex huwa bbażat mhux fuq il-karità jekk għandi, jekk nista' nħokk rasi minn fejn inġib l-appoġġ, immax ovvjament hija sistema edukattiva informata bid-dritt. Mela nkun hemmhekk u darba l-missjoni tiegħi kienet esklusivament imma x'tagħmlu. Żgur li għandkom tfal li forsi jistgħu jaqgħu lura, tfal li ġejjin forsi minn ambjenti diffiċli, etc. Kif tħadmu għall-inklużjoni? Tħalt hemmhekk jiena l-ewwel tqajt mal-head insomma u bdiet ittini ċertu li mista mmorru fil-staff room u sibt anturaġġ kbir ta' taħlita ta' professjonisti. U tinduna kemm huma formati għaliex ovvjament qegħdin jitkellmu fl-istess livell tiegħek, bl-istess lingwaġġ, ovvjament jikkwotaw l-evidenza, jikkwotaw il-letteratura, ġifieri din hija parlata kważi akademika, imma ġol l-istaff room ta' skola tipika Finlandiża. Issa rrid nara tilhom imma Meta tajt professjonisti, aħna hawnhekk qed ngħidu għalliema, psikologi, social workers, dawk il-professjonisti li jagħtu l-appoġġ. Tajjeb, ġifieri li huma ta' kwalità għolja wkoll. Ġifieri kull min imiss ma' tfal għandek moħħok mistrieħ li huwa ta' kwalità. Ma dik hija waħda mir-riżorsi. Mbagħad għadtilhom isma' hija jiena rrid nara sa x'bajt nisma' tajjeb. Għad li okej, ejja ħanieħdok fi klassi partikolari. U din hija kienet klassi ta' tfal refuġjati tajjeb li ovvjament se jiġu l-Finlandja mingħajr Ingliż, mingħajr Svediż u mingħajr Finlandiż. Kif taf inti l-Finlandja hija ovvjament huwa pajjiż bilingwu, Svediż tajjeb u Finlandiż. Tajjeb, però l-Ingliż huwa diffuż mhux ħażin. Però ir-refuġjat jiġi mingħajr dawn it-tliet lingwi ewlenin. U qed nara insomma l-programm li għandhom l-ewwel nett. Xetajiet ta' tfal qed ngħidu hawn? Qegħdin nitkellmu ġifieri 10-11 sena. Mela, l-ewwel ħaġa li tinnota qed għadhom fl-istess skola. Għalkemm ikun hemm dawk il-mumenti fejn joħorġu barra mill-klassi, però baqgħu fl-istess komunità, ma ħadthomx x'imkien ieħor. Ma dik l-ewwel nota li tieħu. It-tieni. Qed indur insomma u qed nitkellmu dwar il-kwalità jew inkella l-isfond ta' tfal u waqfet quddiem Sirjan. Għad li jara dana ovvjament la jaf Svediż, la jaf Finlandiż, la jaf Ingliż, ovvjament il-lingwi m'għandu xejn. U bdejna. Però għandu wkoll impediment ieħor. Għattila x'inhu da? Għad li ma jismax. Għax l-edukazzjoni Finlandiża hija bbażata fuq id-dritt u mhux fuq il-karità, kellu għalliem speċjalizzat mhux biss fit-tagħlim tal-Finlandiż bħala lingwa barranija, imma fit-tagħlim tal-Finlandiż bħala lingwa barranija għal tfal neqsin misħieħ. Għara speċjalizzazzjoni tal-speċjalizzazzjoni. Dik hija id-differenza Finlandiża, mhux il-tablet, mhux l-interactive whiteboard, mhux il-laptop, il-kwalità tal-professjonisti. Enormi. Biss meta tikkuntrasta. Storja John, l-istorja tibda mill-kompetizzjoni li hemm fost l-istudenti biex jidħlu fil-fakultajiet li jiffurmaw tajjeb l-edukazzjoni, ġifieri il-persentaġġi huma baxxi ħafna, ġifieri ara x'kilba hemm biex iż-żgħażagħ jissieħbu f'din il-professjoni. Mela inti għandek moħħok mistrieħ x'aktarx. Tajjeb li f'skola tipika għandek għalliema li jridu jkunu hemm. Għandek għalliema li jħobbu l-professjoni. Għandek għalliema imħarġin tajjeb sal-livell ta' masters minimament.
U għandek ukoll fil-istess skola professjonisti ta' kwalità li tuk garanzija li jekk dan it-tifel mhuwiex perfettament ta' jdejk, għandek sistema ta' appoġġ tajjeb 5 stelle ta' 5 stilel lest li jgħinek. Issa John, ma jiġrux biex neħilsu minn daw it-tfal u nibatuhom għall-appoġġ. Għandek mill-liżerjament 3 stadji li tittaddi minnhom. Tajjeb, u allura għandek l-istadju fejn l-intervent huwa minimum. Għandek stadju ieħor fejn l-intervent jibda jikber u jibqa' fil-klassi, u mbagħad ovvjament għandek interventi iktar inċiżivi, iktar kirurġiċi minn professjonisti oħrajn, mela l-appoġġ Li ma jkunux għallima. U żgur, l-appoġġ huwa immedjat, l-appoġġ huwa gradwali u l-appoġġ ovvjament huwa ta' kwalità għolja li jibda wkoll mit-tfulija bikrija. Mela din l-idea li forsi l-Malti li mhux informat għandu li tfal Finlandiżi jibdew tard hija parzjalment minna vera. Tfal Finlandiżi jibdew l-edukazzjoni formali tagħhom tajjeb ta' 7 snin. Imma miż-0 tajjeb sa' 7 għandek l-għawenet ħafna inċentivi f'dak li għandu x'jaqsam ma' parental leave. Okay? F'dak li għandu x'jaqsam ma' maternal leave. F'dak li għandu x'jaqsam ma' paternal leave. Mela tibda maternal, paternal u mbagħad numru ta' ġimgħat ta' parental leave. Mela inti l-istat se jappoġġjak jekk tiddeċiedi li fl-ewwel xhur ammont ta' xhur tajjeb ta' ħajjet it-tifel jew tifla inti se tibqa' d-dar u jagħtik ukoll għajnuna fiskali biex tibqa' d-dar u ovvjament tagħti il-kura, etc. Mela inti għandek sitwazzjoni ta' kura immedjata. Għandek l-istat jgħinek bil-visti għax f'kull villaġġ, f'kull raħal, f'kull belt għandek daw iċ-ċentri tal-familja li inti ovvjament tista' taċċessom tajjeb saqajk litteralment m'għandekx għalfejn tieħu l-karozza. Jew inkella addirittura jiġu d-dar, ara x'għajnuna għandek. Mhux ta' b'xejn jħallsu t-taxxi, m'għandek kwalità ta' servizz enormi. Għalhekk l-evażjoni tat-taxxa u l-ftaħi li m'għandniex taxxi huwa kontroproduċenti għal kwalità ta' ħajja li aħna din nitkellmu dwar, issa nitkellmu dwar dan il-punt ukoll. Mela għandek din l-għajnuna kollha. Imma mbagħad għandek ċentri ta' tfal fit-tfulija bikrija ukoll ta' kwalità għolja fejn għandek professjonisti ta' kwalità għolja imissu ma' tfal. Mela meta inti ħatibda il-formazzjoni formali tiegħek ara x'background diġà, x'bagalja diġà ġejt biha. Ta' għajnuna kontinwa fid-dar u barra mid-dar, ta' għajnuna komunitarja, eccetera, eccetera. Ħawaq sekondax. Frisht ħafna. Mela, ovvjament di tikkuntrasta ħafna ma aħna qed ngħidu li fil-Finlandja li hija kważi isu l-ideal qed ngħidu f'dan il-punt. Tużax dik il-kelma mhux tagħti l-impressjoni li dawn qegħdin jgħixu f'xi ħolma. Ġenna, le imma jekk aħna għandna nimmiraw lej kuntest huwa dak il-kuntest huwa l-inġustizzja soċjali għandha impatt qawwi mhux biss fuq ir-riżultati, imma wkoll fuq il-polarizzazzjoni ta' soċjetà. Meta inti għandek ġustizzja tal-ġungla, ħatħalli fidejn ir-realtà tal-familja. Aħna m'għandniex nitkellmu fuq ġustizzja tal-ġungla. Jien li interessani minn dak kollu li għad huwa li hemm soluzzjoni, hija soluzzjoni li mhijiex sempliċement xi ħaġa li qiegħda fl-immaġinazzjoni tagħna. Tista' nista' nagħmlu li kulħadd ikollu masters. Le hija xi ħaġa konkreta. Jiġri kemm nixtieq nieħu l-Maltin hemmhekk ħajaraw bajnejhom hu. Qarrab u hija possibbli. Tinsiex il-pajjiż tagħna jonfoq 6% tal-GDP tiegħu. Ħana nifformula waħda tal-ġid nazzjonali. Mela hemm żewġ mistoqsijiet marbuta ma' dak biex hemm disparità kbira bej daw l-għallima li il-formazzjoni tagħhom tasal sal-masters. Mbagħad aħna Malta għandna wkoll għallima li jkunu supply teachers, li jkunu blej level u jkollhom Malta għandna Babilonja sħiħa f'dik li għandha x'taqsam mal-professjoni ma' supply teacher mal-ġdeta supply teacher. Ma rrid nikkundanna l-ħadd. Imma għandna kundannazzjoni qed ngħidu. Għandna Babilonja sħiħa. Immaġina tabib inti, tajjeb, titfgħu l-istar, tajjeb. Issa titgħallem fuq il-ġob, qed tifhem, jew inkella mbagħad idħol inti toqgħodx tinkwieta, issa ntuk tajjeb it-taħriġ wara, imma l-importanti li timli l-sala,
Taħseb li dik hija possibbli fil-kamp mediku? Għajdli. U m'għandix tkun possibbli għas fil-kamp edukattiv, il-xemma tiegħi. Mhux għalhekk. Jekk aħna nifmu u nitilqu mill-pożizzjoni morali u etika, is-sitwazzjoni li għandna fil-professjoni tagħna mhix aċċettabbli fuq l-ebda livell etiku, morali, politiku, pedagogiku, edukattiv. Ma nistgħux nibqgħu niddefenduha. Apparti minn hekk, bl-iskuża li għandna nuqqas ta' għalliema, konna ftemna aħna bħala fakultà li morru għat-triq tal-Finlandja. Bit-tajjeb u l-ħażin tagħha għandha l-iżvantaġġi forsi u l-vantaġġi. Tajjeb, u kienet lesta. Daqqa waħda ġiddi l-iskuża li ovvjament l-Ewropa b'xi mod waqfitna li rridu nistennew deċiżjoni minn Brussell dwar dan u ħallejna kollox kif inhu. Illum għandna sitwazzjoni, John. Konna fuq dat traġitti ġifieri aħna. Żgur li konna ma waqaf kollox hu ħesrem. Tajjeb, issa qegħdin f'sitwazzjoni li aħna ippreparajna bħala fakultà għal dan it-traġitt. Qed nagħtu l-Masters in Teaching and Learning li huwa sentejn wara li tkun għamilt 3 snin degree jew mana jew inkella fakultajiet oħrajn. Illum ta' x'inhu jiġri? Għax ħallejna kollox status quo, għandna numru ta' żgħażagħ, numru ta' studenti li wara sena jgħidulna ċaw. U b'dak li għamlu magħna f'sena li huwa l-ekwivalenti ta' tant krediti, iġibu l-warrant tal-għallim. Għarax Babilonja għanna u x'eżempju ħażin li qegħdin nagħtu lill-professjoni edemmek biex iġġib ċertifikat ħalli tmur ovvjament kompli b'xogħolok. Apparti il-fatt li nerġa' nirrepeti kumparat ma' professjonijiet oħrajn huwa perfettament possibbli li tidħol mingħajr kwalifiki għal dan ix-xogħol tajjeb tant etiku tant morali u mbagħad xi darba tieħu it-taħriġ. Tajjeb, ġifieri din hija s-sitwazzjoni x'ma jkollniex professjoni mal-art bi status li ħadd ma jistmaħ. Hekk ikkrejajna strutturalment din il-mixja lejn professjoni tajjeb bi status baxx. Ma kienx dejjem hekk kif forsi tisma', forsi minn il-ġenitur hekk dari l-għallim kien qiegħed hemm fuq, flimkien mal-kappillan, flimkien mal-avukat, flimkien man-notar. Kien awtorità. Żgur. U kien hemm rispett enormi. Mela r-rispett ma ntilifx għax it-tfal huma aktar arditi. Ir-rispett intilef għax is-sitwazzjoni tal-professjoni ħarbitilna kompletament minn idejna u tollerajna tajjeb kantunieri mkisrin, tollerajna toqob tajjeb fil-liġijiet tagħna, fl-istrutturi tagħna, etc. Ġifi dan kollu ġibnieh bidejna. U skola jew edukazzjoni li ma sawrekx mod demokratiku issawar ċittadini li ma jafux jħadmu d-demokrazija. Naqblu? Ekku. X'tista' tgħid li dwar dan fil-kuntest tal-aħħar mhux ħan l-ġirja elettorali biex kienet pjuttost mixja kajmana u biċċa żgħira gerbiba. X'tgħid li dwar kif aħna l-interaġixxu mad-demokrazija. Mela. Dan il-kuntest ta' dawn l-affarijiet kollha li Mela. L-ewwel ħaġa, l-ewwel punt li rridu ngħidu biex nagħlqu l-kapitlu forsi tal-ġustizzja soċjali hija li minn fejn ġejjin hemm mitwemmin b'saħħtu ħafna li ma jistax ikollok demokrazija mingħajr ma jkollok ġustizzja soċjali. X'demokrazija hi li timpedixxi l-aċċess għal ġid komuni, l-aċċess għal edukazzjoni ekwa, l-aċċess ta' dak kollu li aħna nikkonsidraw li huwa il-ġid komuni. Mela din hija ovvjament kmandament importanti. Mela meta nitkellem fuq in-nuqqas ta' ġustizzja soċjali, awtomatikament ħuda for granted li qed nassumi li għandna deficit kbir dak li għandu x'jaqsam ma' demokrazija. Ġifieri din huwa il-link li nagħmel bejn ġustizzja soċjali tajjeb u demokrazija. Fejn m'għandekx demokrazija għax m'għandekx ġustizzja soċjali, tistennix paċi. Dawn it-tlet elementi dejjem qed jimxu flimkien. M'hemmx paċi mingħajr demokrazija u ġustizzja soċjali. M'hemmx ġustizzja soċjali mingħajr aċċess vera għad-demokrazija. Mela żomm daw l-elementi f'moħħok għax issa deħlin propju fil-ġirja elettorali. Il-ġirja elettorali tatna riżultati interessanti. ħafna. Qed tifhem? U iktar mill-distakk
li forsi jien personalment ma stennejtux fir-riżultat, għalija mhux dak huwa il-messaġġ importanti minn fejn ġejjin. It-tlet messaġġi li ħadd huwa 60,000 li rrifjutaw li jilagħbu l-logħba maħmuġa ngħidlek jien elettorali li għandna. Għandek nuqqas fuq id-darba l-oħra ta' kandidati, anke wkoll ma' partit li kien ċert li se jirbaħ il-gvern, allura għandek x'tirbaħ billi toħroġ għal-menu miegħu, tajjeb m'hemmx għalfejn titla' għax nafu li meta toħroġ se jkollok ir-rigali wara. U ovvjament ir-riżultat f'dak li għandu x'jaqsam ma' nisa u tluħ ta' nisa propju fil-Parlament fl-ewwel count jew inkella fil-count suċċessivi mal-menu fl-ewwel u x'vera ġibda tal-ġirja elettorali. Trid nibdew mill-aħħar waħda forsi? Jien kon sa jekk naqbduhom waħda tista' nibdew mela mill-kwistjoni tan-nisa. Tan-nisa nasab hija importanti ħafna. Min segwini fir-riflessjoni li għamilt dwar il-kwota tajjeb tan-nisa jaf li ovvjament l-ewwel battuta tiegħi kienet dejjem għajb għalina bħala poplu, bħala Maltin li ġejna f'din is-sitwazzjoni li forsi għandna bżonn dal-istrument mhuwiex ideali biex inkabbru l-preżenza tal-mara. Mela hemmhekk hemm ċertu aċċettazzjoni għal din il-miżura min-naħa tiegħi, però ovvjament rajt problemi kbar. Waħda mill-problemi l-kbar jekk tinnota sew John hija li mill-ġdid il-kwota ma ġietx ġol distrett imma barra mid-distrett. Ġifinti m'intix ħadd jiekol mill-5, flok issa għandek 5 irġiel, hemm ċans li jkollok fejna fina 2 nisa u allura qed toħloq ċertu bilanċ, imma l-kwota ġiet barra tajjeb mill-qafas elettorali, mela hija appendiċi għas-sistema. Di ma fimtix, U jiena ovvjament jiena qed nara l-kwota tajjeb bħala kompromess mal-patriarkija. Imma tista' tispjega li ta' minn ġewwa minn barra ma nafx hekk kulħadd familjari jiena biss l-ignorant ma nafx. Jien kont nistenna. Tajjeb li l-kwota ma tagħtix aktar membri parlamentari, ma tħalli n-numru ta' membri parlamentari u tieħol mill-kumdità patriarkali li qegħdin fiha. Jiġifieri inti taħseb li kellu jkun hemm ċertu ammont ta' siġġiet li dawn mid-siġġiet li diġà għandna huma riservati għan-nisa. Dik l-ewwel waħda. Ġifieri dak li rajna. Kif tiddefinixxi l-patriarkija? Tista' tgħid definizzjoni tagħha? M'għandax taqsam xejn ma' daycare centers, għalkemm forsi child care centers jgħinu, imma ovvjament hija kwistjoni ta' kif ovvjament issir il-politika. L-għonet hija politika, relazzjoni hija waħda violenti. U allura hemm ċans kbir u għandna l-evidenza li l-mara ma tħossix komda f'dik it-tip ta' violenza li ovvjament trid tissuġġetta ruħek għalija tajjeb kif tiddeċiedi u tmiss propju mal-politika Maltija. Però ħanimxu pass, mela hawnhekk m'għandniex sfida għall-patriarkija, hawnhekk għandna kompromess mal-patriarkija. Imma qabel ma niddeċidu x'inhu trid tgħidli id-definizzjoni tiegħek tal-patriarkija forsi ma nifhmux. Ġifieri, u r-riżultat tani raġun. Tajjeb l-ammont ta' nisa li telgħu fil-kuntest ta' din il-kwota huwa miżerabbli. Mela dik l-ewwel nota li ħadd. It-tieni din il-kwota issa jekk kienet intenzjonata jew le, imma hekk sar id-diskors kienet mibnija fuq diskors dubjus ħafna, kważi fuq livell patetiku ħafna, ta' il-mara li hija żvantaġġjata, tal-mara li hija vittma tas-sistema politika Maltija. Mela fil-proċess tad-diskors, fil-proċess tal-binja lejn din il-kwota, dejjem tkellimna dwar il-mara li qed tiċċaħħad mid-dritt ta' preżenza parlamentari. Jiena ngħidlek li hija viżjoni verament limitata tal-mara, għax il-mara mid-diskussjoni kbar li għandna u issa niġilek ukoll għar-riċerka li għandna, mhux tal-li mhijiex vittma, imma għaqlija biżejjed biex tgħidlek jien ma rridx nidħol f'dak it-tip ta' ambjent, ma rridx nidħol f'dik is-sala
tajjeb li għalija ovvjament mhijiex impressjonanti. U allura din il-kunċett ta' mara vittma huwa kunċett fl-opinjoni tiegħi huwa fals. Il-mara konxjament għax hija għaqlija mhux se tidħollok f'dak it-tip ta' ambjent. Mela jien flok li nara l-vittma, għal kontrarju nara aġenzija fil-mara. It-tielet problema li għandna ma' din il-kwota, nassoċjaw il-politika mal-attività parlamentari. Mentri inti taf aktar minni li l-politika tista' tiżvolġi barra mill-Parlament. U jekk nieħdu dik id-definizzjoni ta' politika, naraw il-mara preżenti u attiva kullimkien fl-assoċjazzjonijiet, fl-qdiet tal-ambjent, fil-assoċjazzjonijiet tal-LGBTIQ, tajjeb plus, fl-assoċjazzjonijiet ta' dritt riproduttiv tal-mara, fl-assoċjazzjoni favur il-ħajja, tajjeb, eccetera, ċevi. Għandek preżenza qawwija tan-nisa li qegħdin jiżvolġu attività politika barra il-Parlament, tajjeb, b'riżultati konkreti. Mela din wkoll hija importanti li nifhmuha, li l-mara hija preżenti mhux verja gidba oħra fuq il-mara li l-mara hija assenti mill-politika. Gidba faħxija. Il-mara ġabet ħafna tibdil f'din is-soċjetà mhux mill-fortizza, minn barra mill-fortizza. U hawnhekk nieħu spunt biex naħseb wasal iż-żmien John li nirrikonfiguraw id-definizzjoni tajjeb ta' x'inhi oppożizzjoni. Tajjeb, sissa dejjem tkellimna dwar gvern u oppożizzjoni. Id-duopoli politika. Illum qed nara jiena minn dawk is-60,000 tajjeb li ċaħdu li jilabu dik il-logħba li uħud minnhom żgur qed ifittxu alternattivi oħrajn. U allura hemmhekk fil-kuntest tas-60,000 li se jkomplu x'aktarx jikbru u mhux jonqsu u għandik il-garanzija tiegħi li jekk se jiġri, hemmhekk hemm il-possibilità. Mela f'dik li tidher li hija traċedja elettorali, jien għalija qed nara mument storiku importanti li ta' min naħtfuh. Hemm ċar u daqs il-kristall il-messaġġ li aħna ma nirridux nilabu dik il-politika, però rridu wkoll tajjeb nilabu logħba differenti ħafna. U f'dik il-logħba differenti allura il-kunċett ta' oppożizzjoni se jinbidel u se jinfirex u se jitwessa. U allura se jinkludi ovvjament din is-soċjetà ċivili li qed tgħid le għal dik il-logħba li qed tgħid iva għal logħba totalment differenti. Mela jiena dawn huma importanti. Issa, ir-raba punt li huwa importanti, ħan ġib il-metafora tal-imbit li forsi inti tifhem iktar minni dwaru. Inti taf. Il-mara tiegħi iva. Ok. Li fl-imbit għandek imbit ta' kwalità tal-ewwel ġibda, semmek naslu, u mbagħad jibdew ġejjin u x'vera l-imbit tat-tieni ġibda, tat-tielet ġibda u ma' kull ġibda il-livell u l-kwalità supposta fejn fiena tal-imbit tibda tonqos. Mela xi għamilna bil-kwota, nota x'inhu jiġri. Mela issa għandek il-kandidati li jitalaw sparati mal-ewwel count u dak l-istatus tagħhom anke meta biex jiġi format il-kabinet bid-dritt, ministerju jew segretarjat parlamentari. Għandek imbagħad dawk il-kandidati li jitilgħu mal-ewwel ġibda imma mhux mal-ewwel count. Dak l-istatus tagħhom għadu għoli imma naqas ikkumparat ma' dawk li tilgħu sparati. Għandek imbagħad il-kandidati li jitilgħu bil-by-election, dak huwa l-imbit tat-tieni jew tat-tielet ġibda. Issa għandna kandidati li wara kollox se jitilgħu tajjeb bir-raba ġibda u min huma daw il-kandidati? Min huma? In-nisa. Appuntu, għara daqsxejn. Il-kontinwazzjoni tal-argument ta' kull fejn tersa il-mara dejjem nirriproduċu dan l-istatus baxx. Mela fajnejn in-nies, dawn huma ngħidu x'ngħidu, nisa falluti, li nisa li ma rnexxilhomx. Mela l-intenzjonijiet kollha tajba li forsi kellna, ġew letteralment jaħdmu kontra dawn l-intenzjonijiet. U allura issa se jkollna fil-Parlament nisa tar-raba ġibda, tajjeb li ma telawx ovvjament għax il-poplu tellaħħom, imma telaw għax ovvjament għamilna l-kwota. Ara daqsxejn x'kontraproduttività
se jkollna propju f'din il-kuntest elettorali li kellna. Mela dak huwa messaġġ qawwi, mela għandna dik tal-kwota, il-kandidati John li naqsu. U li niju interessanti li n-numru ta' kandidati fih dan il-partit rebbieħ, il-partit li kien fil-gvern, huwa kandidat inqas tajjeb mill-kandidati li militaw fil-parti tradizzjonalment magħruf bħala tal-oppożizzjoni. U hawnhekk għandna storja wara ovvjament dawn ir-riżultati li ovvjament li bħala numri ma sorprendenix għax żmien twililu kont eżaminatur ta' teżi dwar żgħażagħ li jiddeċiedu li joħorġu għal-politika. Din kienet riċerka kwalitattiva mhux tan-numri, mela l-kampjun ma kienx kbir daqshekk imma meta jkollok kif taf inti riċerka kwalitattiva tista' tidħol iktar fil-fond. Il-kwantitattiva ġeneralment ittik xena mill-helikopter biex ngħidu hekk minn fuq, tajjeb jew mid-drone kif nitkellmu. U din it-teżi kienet qed tiffoka fuq ir-relazzjoni bejn il-ġenituri tajjeb u tfal. Meta tfal jiddeċiedu tajjeb li joħorġu għal-politiku. U prattikament immankabilment. Kull case study li ħa dan il-persuna li għamlet din it-teżi tara li għal-familja meta t-tifel jannunzja li ħireġ għal-politika isa hemm traċedja kbira qed isseħħ fil-familja. U l-familja tmurlek fluttu. Dik hija l-perċezzjoni ta' ħafna nies. Tajjeb mela għandek ekoloġiji. Nerġa' nirrepeti l-kelma ekoloġiji. Mela familji li letteralment għalihom li xi ħadd mill-familja joħroġ għall-politika mhix xi ħaġa li ħanifirħu biha, imma ovvjament mument traġiku fl-istorja tal-familja. Dik hija l-perċezzjoni tajjeb tal-familja dwar l-ulied li jiddeċiedu tajjeb li joħorġu għal-politika. U il-riċerka xtajt li hija r-raġuni li l-familja f'daqqa waħda naħseb kien hemm żmien li kienet preġu inti li jkollok xatt fil-familja li qed ir-raġuni hija li fajnihom il-politika tant ħamġet li awtomatikament int li ħriġt anka jekk ħriġ bl-intenzjoni kollha tajba f'moħħ ħafna nies mhux f'kulħadd f'moħħ ħriġt għal xi ħaġa. Ħriġt biex tiggwadanja. Issa jew ħad tiggwadanja pożizzjonijiet jew se tiggwadanja f'dak li huwa introjtu, etc. Ġifieri tant ħamġet f'moħħ ħafna nies li nerġa' nirrepeti l-aħħar ħaġa li tgħaddilhom minn moħħhom il-ġenituri huwa propju dak il-messaġġ tajjeb li jibatilhom it-tifel jew tifla li ħerġin għall-politika. Ġifieri m'għandekx mixtla b'saħħitha biex ngħidu hekk, qed tifhem fil-familji li ovvjament setejn biex tiggarantixxi futur ta' kwalità fil-Parlament. Dik hija l-problema. Għalik dawn is-60,000 ġifieri huma xhieda ta' demokrazija li qed timxi l qudiem. Iva, ma ovvjament dawn is-60,000 huma taħlita ta' nies. Naturalment. U għandna evidenza ta' kemmi kbira taħlita ta' nies. Naħseb inti konxu li kollega tagħna l-Università, Dr. Mary Grace Vella, għamlet id-dottorat tagħha propju tanalizza dawn in-nies li baqgħu lura milli jivvotaw jew ankella addirittura sa fejna fin ukoll dawk li ħassru l-vot imma insomma l-assentejiżmu jew l-abstentionism, okay? U daħlet fil-font. Daħlet fil-font u fil-fatt ħolqot 4 tipoloġiji differenti. Ġifieri għandek ovvjament differenza fir-raġunijiet għalfejn in-nies jastienu u waħda minnhom hija ideoloġika. U minn daw. Kemm tipprevali l-ideoloġija? Ma nafx ngħidlek. Kun interessanti jekk nistgħu insibuha forsi nkellmu Mary Grace u nużawha fil-link jew xi ħaġa. Ekku, però ovvjament il-fatt li ħolqot it-tipoloġija għalija huma diġà importanti. Ġifieri għandek nies, kollegi tiegħi, ġeneralment xellugin, tajjeb li ovvjament ma baqgħux identifikaw ruhom mal-partit li ovvjament suppost għandu storja xellugija. U ddikjaraw, ġifieri jekk tħares lej il-Facebook page tagħhom għamlu stqarrija pubblika. Maħniex se nivvotaw. Għaliex għax ovvjament m'għadniex narfu tajjeb dak il-partit li aħna twelidna fih, trabbejna fih, eżistejna fih. Ġifieri għandek allerġija ideoloġika.
Tajjeb, li ġara fiż-żewġ partiti huma żewġ traġitti John differenti. Il-ġlieda ideoloġika fil-Partit Nazzjonalista ġiet miġġielda internament u l-partit imploda. Tajjeb, kif taf inti. Il-ġlieda ideoloġika fil-dan il-Partit Laburista kienet differenti. In-nies xellugin vera, in-nies ġenwini vera, telqu mill-partit bis-silenzju. Però s-silenzju x'aktarx ġie interpretat li dawn huma nies ġwejfin, li m'għandhomx leħen, dawn huma nassigurak jiena u grupp mhux ħażin, nies ta' stoffa intellettwali, ta' stoffa morali, ta' stoffa ideoloġika, fejn qegħdin ħafna minn dawn in-nies f'istituzzjonijiet edukattivi. Mela jista' jagħti il-każ m'għandix l-evidenza, però ovvjament għandi ħafna evidenza aneddotali, ħafna erf esperjenzjali li daw in-nies qed jagħmlu xogħolhom, ix-xogħol ideoloġiku bil-kwiet. Mhux fil-partit, imma barra maż-żgħażagħ fl-istituzzjonijiet edukattivi. Mela x'aktarx il-partit minn għalih li ħeles minnhom bil-kwiet. Ma daw qed jagħmlu xogħol sovverżiv f'diversi inħawi ta' Malta. U s-sovverżjoni tagħhom hija ħafna kbar minn ta' sovverżjoni in your face li kien hemm fil-Partit Nazzjonalista, għax dawn huma likwidi. Dawn ma tafx fejn qegħdin, dawn ma tafx tip ta' xogħol ideoloġiku qegħdin jagħmlu. Allura għandek il-partit li ftaqar. Għandek il-partit moħħu mistrieħ li ħeles minnhom, imma dawn huma n-nies li qed jagħmlu ħafna xogħol ta' natura ideoloġika ma' żgħażagħ fl-iktar spunti spazji ideoloġiċi sensittivi tal-pajjiż, l-istituzzjonijiet edukattivi fuq livell ta' sekondarja għolja, fuq livell ta' università, fuq livell ta' MCAST, etc. Però ma naħsibx li hija biss perswas li jista' jkun parti minnha hija strateġija. Le, dik waħda mit-tipoloġija hija ġo. Le, fis-sens ta' dawn in-nies li dali eżodu ta' nies xellugin li telqu mill-partit. Perswas li, probabbli hemm utilità kbira. Da żball strateġiku kbir mill-partit. Li daw qegħdin speċta dal-mod likwidu f'partit kruċjali ta' soċjetà. Però wkoll li rajt jiena, pereżempju, meta tkellem jiena f'Desmond Zamit Marmara, ir-retribuzzjoni straordinarja li dan kellu sa bniedem li waqatlu zokortu fil-Partit Laburista, da bniedem iktar xellugi, ideoloġikament xellugi minn Desmond Zamit Marmara, diffiċli sib. Imma x'tkellem, ir-retribuzzjoni tal-partit kienet waħda li jekk ma jkollokx l-istonku għalija taf tkissrek tassew. John, il-partiti storikament, wieħed ovvjament għaddej minn mument storiku differenti. Met inti taħseb għax qed tirbaħ elezzjoni wara l-oħra, tajjeb li qed tissaħħaħ dak żball kbir, għaliex fil-waqt li qed tirbaħ il-partiti u dan jiġri fil-futbol ukoll u temmen li b'dan it-tim tista' tibqa' tirbaħ għal dejjem se jasal mument fejn tinduna kemm inti vojt minn ġewwa. U hija l-ideoloġija li tik dik is-sustanza huma daw il-valuri li tuk is-sostenn, il-konsistenza, il-koerenza minar ideoloġija u minar arfin tal-ideoloġija u minar preparazzjoni intellettwali partit vojt għandek. U din hija parti mill-kriżi li għandhom iż-żewġ partiti il-kbar. Dan il-vojt, dan il-baħ ideoloġiku li għandhom. Ta' nies li suppost qegħdin jimmilitaw fil-partit imma ħarġu mill-partit għaliex ovvjament il-partit mhux vera irid jidħol fi dialogu magħhom, mhux vera irid jidħol fi dialogu trasformattiv. U allura aħna minn għalina qegħdin inġeddu. Aħna minn għalina qegħdin nimbidlu, mentri fil-fatt fis-sustanza qegħdin niddeterjoraw. U allura jekk partiti iridu jagħmlu x-xogħol bis-serjetà ma jistgħux jgħaddu mingħajr intellettwali. Ftakar fil-Partit Nazzjonalista fi żmien Father Peter. Karriera sħiħa hemmhekk jinjetta tajjeb l-ideoloġija fil-partit, il-valuri fil-partit, l-idejat fil-partit. Spiċċa Father Peter u ovvjament il-partit ideoloġikament tista' tajt ikrolla kważi immedjatament. Il-Partit Laburista nerġa' nirrepeti jekk irid għandu
ħafna intellettwali ta' sustanza li mhumiex jimmilitaw fil-partit, għal kontrarju huma suġġetti sovverżivi tajjeb likwidi ħafna, allura diffiċli sibilhom tarfhom. U nassigurak li parti minn dak il-persentaġġ huwa frott dan ix-xogħol. U nerġa' nirrepeti, il-riflessjoni serja ma tibdiex mid-distakk tal-voti, ma tibdiex mill-att tal-voti, imma tibda propju fejn sejjer il-partit. X'ideoloġija jħaddan, x'viżjoni jħaddan. Konxu ta' l-imxorta ta' rispons se jkollok mill-udjenza meta ħismaw tajdaw l-affarijiet? Jgħidu li jridu, jinnaf. Qed tifhem imma għalmenu hawn xi ħadd li qed jipprova ħares lej id-dinja b'mod differenti nimmaġina, sa r-riżultat u li hu, qed tifhem? Imma il-fatt li di ħaġa li turtani ħafna il-mod kif ħafna nies meta ikun hawn xorta ta' taħdid politiku kritiku, ħafna nies il-mod li interaġixxu miegħu b'mod vera banali, ħafna insulti, jisbu xi difett u jgħidu jabdu mad-difett. U vera jurtawni il-partiti, għax il-partiti iridu ma jridux għandhom jiet enormi fuq is-segwaċi tagħhom u għandhom l-opportunità li jgħidulhom isma' tal-inqas l-interazzjoni dialoġika mal-idejat ejja ma nagħmluhiex tajjir, ma noqgħodux inżebilħu lin-nies u naqlawhom il-familja, imma ejja naraw Karmel x'qed jgħid u pruvaw kisrulu l-argument kemm jista' jkun. Imma di għal xi raġuni għadna ma nistgħux insibu b'xi xorta ta' kompromess bejn il-partiti, xi persuna mill-partiti li jinteressaħ li din it-tendenza tinbidel u tkun tal-inqas l-ewwel mhux qed ngħidlek ħan niggradwaw xi għandna xangrilla politika, imma tal-inqas tkun l-ewwel pass bażiku biex aħna nkun nistgħu ninteraġixxu b'mod intelligenti. Imma arax saħħa John għandu il-partit bħala skola biex ngħidu hekk, bħala spazju edukattiv. U allura ovvjament dawn huma kollha opportunitajiet kif qed tippreżenthom inti mitlufa biex ovvjament il-partit jidħol f'relazzjoni edukattiva totalment differenti. Mela qabel ma nikkondannaw lill-iskejjel ejjen naraw x'inhu jiġri f'dawn l-ispazji. Mhux hekk. Fejn ir-relazzjoni hija kollox barra dialogali. U allura ovvjament mhux kombinazzjoni li l-poplu imbagħad sezzjoni minna tal-inqas jinfex fit-tajjir, jinfex fl-insulti. Tajjeb għaliex ovvjament m'hemmx argumenti, m'hemm stoffa, tiben. Allora kif ħadd imlih dak it-tiben? Bit-tajjiru, qed tifhem? Jiena assolutament kif għatlek fil-bidu fir-relazzjoni tiegħi mal-istudenti noħodha bi kbira jekk l-istudenti ma jisfidawniex. Imma dejjem nitkellem fuq ir-rispett fil-proċess ta' dan id-dialogu. Dejjem nitkellem ukoll tajjeb fuq komunikattiva f'dan id-dialogu. Li sfortunatament x'innoħorġu hemm barra naraw li hemm kollox barra dawn l-elementi. Però semmejna tipoloġija waħda li hija ideoloġika, John. Imbagħad għandek ovvjament it-tipoloġija tal-antagonizmu. Litteralment tajjeb nobot il-klassi politika. Tajjeb litteralment tajjeb irrid nagħmel minn kollox biex infixkilhom. Tajjeb jiġifieri antipatija, allerġija kbira, tajjeb għal din il-klassi. Klassi li fajnejja tajjeb huma korrotti, huma frodulanti, reqdin ma' minnu b'saħħtu, etc. Ġifieri element ta' ideoloġija wkoll, però hemm element ta' antagonizmu qawwi. Bad għandek it-tipoloġija li l-oħra tal-indifferenti. Tajjeb, ġina għawin minn fil-gvern jina ħatma tan il-ħobza ta' kull-jum tijaj, tajjeb, indifferenza għall-axħar, ġifi tiġi l-elezzjoni, jaraw l-elezzjoni bħalma għandek nis li tiġi l-World Cup u mux interessati fil-World Cup, l-istess livell, ġifi, għedin nitkellmu, għalija ħatiġi, għalija mux se taffetwa, nuqqas bis nixbor il-vot. Tajjeb, mela dik hija kategorija tal-indifferenza, un bat għandek ukoll il-tipoloġija l-oħra tal-kazwalità, ġifiri, jgħad barra, mill-Covid, mux sanqot nieħu dan it-traġitt, jew inkella tlab xi ħaġa u ma ħadtix.
Dik hija kategorija oħra li ovvjament naħseb jiena tiffiċerja sew fost dawn l-erba' tipoloġiji. Ġifieri m'għandekx kategorija waħda li tispjega dawn is-60,000. Persentaġġi ma nistax intik, ċertament, għax inkun qed naqla minn żnieti, però għandek raġunijiet differenti għal dawn is-60,000. Però nara t-tama li fil-waqt li prima faċe disengagement hija xi ħaġa negattiva, li inti literalment taqta kompletament, tajjeb, però jekk aħna nisfruttaw u nanalizzaw u nirriflettu, hemm possibilità ta' f'xi ftit fjur ħerġin minn din l-alqa mimlija xewk. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Prosa ġmin. Mela, issa, biex forsi nsibu ftit tama, taħdida, fuq it-tfal li ntilfu. X'nista' għax ħafna minnhom adulti. Ekku. X'jista' jsir? Mela. Waħda mill-naħseb jiena faċċati sbieħ ta' dan il-pajjiż, jiena akbar minnek ma nafx tiftakarx dan il-moment, kellna momenti f'ħajti, fit-tfulja tiegħi. Jiena m'għaddejtx minnhom. Kont wieħed mill-fortunati forsi ma nafx. Li ħajtek tiġi deċiża kmieni ħafna fit-tfulitek. Tiftakru dak iż-żmien tal-streaming, etc. Kull darba li nagħti diskors fil-pubbliku għajt immankabilment se jiġi xi ħadd u jirrakkonta din l-istorja li minn kmieni ħafna f'ħajtu s-sistema edukattiva, il-pajjiż iddeċieda li moħħu ma jtieħx. Li huwa kawża mitlufa. Ma nix nitkellmu ta' 70 sena, ta' 8 snin, 9 snin, ta' diġà is-soċjetà ħan nitkellmu hekk bil-ġenituri b'kollox għax bellawilhom li hekk hu, diġà ta' 9 snin bejn wieħed u ieħor, tajjeb, it-tifel tiegħek mhuwiex għall-iskola, moħħu ma jtieħx. Apparti aġġettivi oħrajn li ma noqgħodx nirrepetihom hawnhekk. U bad kien jiġi l-famuż junior liceu naseb. Tiftakru inti, tajjeb, u hemmhekk tibda verament mod uffiċjali, mod kattiv il-giljottina fuq it-tfal. U hemmhekk ċertament psikoloġikament għandek daqqa enormi fuq il-psikoloġija tiegħek. Ovvjament mhux tal-lijek, permezz ta' dak l-eżami inti se jibatuk fi skejjel differenti, b'aspettattivi differenti, b'aspirazzjonijiet differenti, eccetera, eccetera, eccetera. U bat jiġu low levels. Tajjeb il-famużi low levels. U hemmhekk fi żmieni tal-inqas jekk ma tgħaddix prattikament ara ssib xi xogħol x'imkien u qatt lura ma tirritorna lejn l-edukazzjoni. Dik l-istorja f'pajjiżna inbidlet mhux mingħajr uġieħ, tajjeb mhux mingħajr diffikultajiet, mhux mingħajr regressjoni, tajjeb għax forsi għaġġilna daqsxejn iżejjed, però nbidlet. Illum il-bibien huma miftuħin, għandek opportunitajiet wara is-sistema obbligatorja biex terġa' tirritorna, tajjeb għad-dinja edukattiva kemm formali kif ukoll non formali. Dan biżejjed u żgur li mhuwiex biżejjed. Ovvjament meta inti mmarkajt lit-tifel minn dik il-ċkunija, tajjeb ovvjament immarkajtu prattikament għal ħajtu. Naf bistejjer ta' nies suċċessuni anka ovvjament nies viċin tiegħi m'għandhom bżonn il-ħadd biex jgħidilhom kemm huma tajbin, imma x'bdew minn din il-kategorija ta' xi ħadd qalilhom li mhumiex tajbin għall-iskola, tajjeb li huma falluti feta daqshekk żgħira, laqqas is-suċċess ma supera psikoloġikament dik it-tikketta li ħa dak l-individwu daqshekk kmieni f'ħajtu u għadu sal-lum tajjeb jibdu bita minnu nnifsu immaġina ta' persuna ta' statura, persuna suċċessun għadu sal-lum, l-lum kiber fl-età, tajjeb jiddubita mill-kapaċitajiet tiegħu, jiddubita mill-ħiliet tiegħu, insigurtà tremenda minkejja suċċess enormi li ġarrab f'ħajtu. Daqshekk hija permanenti il-ħsara li nistgħu nagħmlu f'dawk il-livelli bikrin, primarji u sekondarji, ġifieri mhux biss ħsara fuq pjan edukattiv, immar minn hekk ħsara fuq pjan psikoloġiku. Issa aħna għamilna wkoll riċerka pjuttost estensiva ġon dwar dawn it-tfal
U meta ovvjament għamilna din ir-riċerka, irrealizzajna li daw ħafna minn daw it-tfal ma jridux jmorru lura għal sistema edukattiva ixini, laqqas jekk tqallaħħom il-flus, li huma ovvjament tant għandhom memorji koroħ tagħha. Mela l-memorja se tibqa' hemmhekk. M'intix qatt se taħsilha minn moħħok, hemm se tibqa'. U ħafna minn dawn iż-żgħażagħ ma jridux immorru lura għal skola tajjeb għal istituzzjoni edukattiva bl-istess storja li fallithom, ma dik hija l-ewwel prinċipju. Jekk se noffru esperjenzi lil daw it-tfal bil-fors kif għamilt inti, kif irrakkontajt inti parti mill-istorja tiegħek, iridu ntuhom esperjenza totalment, kwalitattivament differenti minn dik l-esperjenza li fallithom fl-esperjenza skolastika tagħhom. Indunajna mir-riċerka John, li dawn mhux vera mhumiex interessati fl-iżvilupp tagħhom, imma jridu u għaw fej fallit ukoll is-sistema edukattiva. Esperjenza iktar ta' taħriġ milli edukattiva li hija rilevanti direttament għal ħajjithom. Mela mhumiex lesti li jmorru f'istituzzjoni formali, imma lesti li jitħarġu fuq il-post tax-xogħol. Lesti li jitħarġu mod differenti finħawi differenti tal-komunità. Lesti li jikkonsidraw forsi anke istituzzjoni imma ċertament mhumiex lesti li jmorru lura għal dik is-sistema li fallithom. Ġifier minn din ir-riċerka ħarġet ħafna tama. It-tama hija r-riflessjoni tagħhom li bdonnom qed jindunaw li xi ħadd fallihom mhux huma l-falluti. U t-tama l-oħra mibnija fuq l-interess li għandhom fl-edukazzjoni u taħriġ non formali, mhux formali li fallihom. Ġifieri, din is-sabiħ tal-evidenza, John, li timlilek vojt, li ġeneralment ikun mimli bl-assunzjoni, bis-suppożizzjonijiet, bis-sempliċi intwizzjonijiet li forsi għandek. Ma nistgħux nibqgħu immexxu sistema edukattiva fuq dawn l-intwizzjonijiet. Waħda mill-raġunijiet għalfejn il-Finlandja hija daqshekk suċċess edukattiv parti minnha hija r-rispett li hemm John għar-riċerka. Mela inti għandek politika edukattiva, għandek pedagoġija u għandek esperjenza kurrikular mibnija fuq l-evidenza. U ħansemmilek storja importanti. Forsi taf li l-ammont ta' ħin li tfal qattaw fl-iskola on average huwa ta' 5 sigħat kuljum. Il-ġurnata ma tibdix fit-8, il-ġurnata ma tibdix fit-8:30, il-ġurnata tibda bej id-9 u l-10 neqsin kwart. U tibda tajt f'qalbek, dana minn fejn ġiet din id-deċiżjoni. Dawn huma tfal għażenin, tfal li jdumu imqajmin, tfal li ovvjament idumu biex iqumu. L-evidenza kollha qed turina li tfal jibdew jipproduċu jkunu fl-aqwa tagħhom jekk jibdew aktar tard il-ġurnata. Se jekk din l-evidenza tapplika għal tfal kollha ġenerali, tapplika aktar għal tfal li ngħidulhom neurodivergenti, neurodivergent. Qed nitkellmu fuq tfal bid-dyslexja, qegħdin nitkellmu fuq tfal bid-dyspraxia, qegħdin nitkellmu fuq tfal bl-ADD, qegħdin nitkellmu fuq l-ADHD, etc. Tajjeb, aħna nibdewlhom l-eżamijiet fit-8, nibdewlhom l-iskola fit-8, etc. Ara daqsxejn fejn tieħdok ir-riċerka u r-rispett lejn ir-riċerka. Għadna il-bot. Tajjeb, milli nirrispettaw ir-riċerka. U għadna l-bot bl-evidenza. Illa li ovvjament aħna nipproduċu ħemel ta' riċerka. Jiena ili 16 sena editur ta' rivista lokali li hija vetrina ta' riċerka lokali u kienet vetrina ta' riċerka lokali f'dan l-aħħar 16 sena. X'effett, x'impatt kellha dir-riċerka kollha u dil-kollezzjoni kollha aċċessibbli b'xejn b'mod elettroniku għal kulħadd. Prattikament żilġ. Tajjeb. Ukoll toħroġ l-evidenza mill-ammont tajjeb ta' flus nazzjonali mhux Ewropej li ninvestu fir-riċerka, il-persentaġġ huwa redikolu, tajjeb medjokri għall-aħħar. Ġifieri hemmhekk għandna tajjeb pajjiż li qed jaspira li jimmodernizza ruħu, li għadu ma femx li r-riċerka hija il-bażi
tal-immodernizzar tal-pajjiż. Mingħajr l-evidenza ħafna drabi nieħdu deċiżjonijiet żbaljati mibnin fuq l-assunzjoni u mhux fuq ovvjament l-istorja konkreta li għaddej minna. Fuq l-empiriċizmu. Ma sempliċement nżewweġ punt aneddota li ma dalietta tal-ħin, jiena kont insiba diffiċli ħafna li nibda fil-ħodu. Però forsi iktar kważi umoristika xogħli huwa wieħed mix-xogħlijiet tiegħi huwa li mwassal it-tifla l-iskola. Sewwa. U jiena nħoss li t-tifla tiegħi ma tkunx preparata biex tidħol fil-klassi u tkun imħejja kif qed jistennew tkun fit-8:30, jiena li t-tifla tiegħi nikser ir-regola u kważi kuljum indaħħalha l-iskola l-ħabta tad-9:15. U nieħu ħafna ħin, u mhux għax niġi altament nitnejjek, le, anzi, inkun qiegħed nidħol fi dialogu ma' t-tifla tiegħi. Jien nqatta l-ewwel nofsija ta' filgħodu wara training u affarijiet fej l-tifla tiegħi nibda ningaġġala moħħa kemm jista' jkun, nibda inġala tistaqsi ħafna affarijiet. Nibda nirrevja. U hija xi ħaġa li tini sodisfazzjon enormi. Per eżempju, l-aħħar darba ħriġna barra biex noħodha l-iskola, aħna bil-pass, aħna skola tal-istat noħodha. U kien hemm ix-xita mal-art. Qalt li Papa, għalt li naħseb għamlet ix-xita l-bieraħ. Osservazzjoni. U ma dik l-osservazzjoni il-kuriżità. Il-kuriżità. Għatla, x'inhi l-evidenza għalik? Issa t-tifla tiegħi għandha 6 snin. Għalt li x'inhi evidenza? Għat l-evidenza jiġifieri ħwejjeġ li meta tistudjom jagħtuk storja li possibilment ġrat dil-ħaġa. U għamilna mid-dar tiegħi sal-iskola nfittxu l-evidenza ta' xinu ma l-biċċiet tal-evidenza li waslu għal-konklużjoni li l-bira hija għamlet ix-xita. Bdejna naraw il-karozzi, għatem mill-qtar, hija. Għaremmek istra emruqa ilma, naħseb umbat bizna fil-ħamrija. Illa l-ħamrija, jek tisma li jomma minn jafka ħadet. Imma bizna fil-ħamrija biex naraw illa l-ħamrija kemm radba, naħseb kien hemm. U vera nħoss li stradi l-impożizzjoni tal-ħin u forsi jena nħossa iktar, forsi nissimpatizza iktar jena niftakarni u għanna bil-edem l-iskola ma nafx laqatni jett nobot il-fat li jetaw kull jum l-iskola hija kalvarju, golgota u biex unbat iktar tard fħajti jena għandbaħt jena għanna l-arfin l-iktar ħaġa li t-interessani. U kważi nismak tajt daw l-affarijiet istra nħosni vindikat u nħosni li kważi għandi intuizzjoni tajba biex inkun għallim. Għax l-affarijiet kollha li tajt, ovvjament ma nipprattikawhomx bl-istess livell ta' ħsieb bħalek għax nagħmluhom ħafna minnhom minn intuizzjoni. Imma jew għax jiena naħseb li per minħabba li s-sistema li fallitni, għandi l-linja f-song li spiex ta' l-iskola fallitni, allura jien fallejt allura, biex impattila. Minħabba l-iskola li verament fallitni, naf eżatt fejn fallitni, għax niftakarhom eżatt il-punti fejn. Jid nixtieq impoġġi bil-qiegħda, imma għandi l-ADHD. Ħadd ma qalli u 3 minuti wara qed nagħti bil-pon ma' Mark Rizzoli bħali kellu l-ADD u da ma jafx għalfejn qiegħed fil-klassi. Jekk qed jara Rizzo salli għalih għax kien ħabib bir tiegħi, imma konna tnejn biex ta' ostriċizzati qed tifhimni. U mbagħad xiġri u jkollok self-esteem vera baxx. Għax għanna jaslu l-eżamijiet, għanna kullħat għandu marki deċenti u inti kollok 4 minn 100, 10 minn 100. Imbat kompli t-riproduċi, eżattament dik hija l-kelma li tintuża sfortunatament, tifhem? Li kelma li tabbina is-suċċess edukattiv mal-intelligenza. Li ovvjament link fals. Tajjeb li huwa link fals. Però innota żewġ affarijiet. Number 1 infakrek li tajtek bracket tal-Finlandja. Min jibda fid-9, min jibda fid-9:15, min jibda fl-10:15. Għaliex dan il-bracket kollu? Għaliex kif għadna fil-bidu, l-iskola hija autonoma. Mela d-deċiżjoni ta' x'in tibda u x'in tispiċċa fidej l-iskola, mhux fidejn l-istat
mhux fidej l-amministrazzjoni ċentrali, però l-mistoqsija li rrid insaqsik huwa dan. Fir-relazzjoni tiegħek mat-tifla fil-ħodu u dik il-kurżità kollha, tajjeb li tqanqal fit-tifla dawk il-mistoqsijiet kollha, kemm investejt flus f'dik l-esperjenza? Xejn, Si. xejn. Mela ħafna mir-riformi li nitkellmu dwarhom ma jirrikredux investimenti ta' miljuni, hija kwistjoni ta' attitudni, kwistjoni ta' bidla fil-kultura, kwistjoni ta' determinazzjoni u għarfien li hemm toroq oħrajn. Dak li nagħmel xogħli mal-istudenti li nurihom li m'hemmx triq waħda li jafu huma ta' 16-il sena ta' trasmissjoni, imma hemm toroq oħrajn u toroq konkreti. Mhuwiex toroq teoretiċi astratti, tajb u għalhekk ix-xewqa tiegħi li nibda nieħu n-nies f'żoni differenti tal-Ewropa. Ħanamluha. Qed tifhem biex nurihom li dawn huma fattibbli, mhumiex astratt ta' xi ħadd li qiegħed fit-Torri Turri Seburnja, tajjeb fit-Torri ta' Livorju. Isma' għax il-ħin qed jafas. Għajdli li trid. Però ma nixtieqx nara qabel ma nitkellmu fuq il-biċċa xogħol ta' Junior College. Reċentament kien hemm din il-kontroversja fej tneħħit il-ħtieġa tal-core subjects jidirli fuq ellu ċi dan naqra iktar inti għax badubju iktar mitla. Ġifieri din hija ovvjament isa s-sistema li diġà għandna fil-higher secondary. Fej huwa possibility tidħol bażikament on probation. Tajjeb, biex niffaċilitaw il-diskursata tagħna. Ġifieri huwa possibility tidħol mingħajr elementi tal-ħiliet bażiċi li jistgħu jkunu litterizmu, jistgħu jkunu matematika, etc. Issa jien ovvjament intervjenejt, tajjeb, pubblikament u jekk tħares lej il-Facebook tiegħi tħassib riflessjoni kritika. U riflessjoni kritika mhijiex ġejja mill-elitizmu, issa naħseb tafni biżejjed. Tajjeb biex l-aħħar ħaġa li tgħaddili minn moħħi hija li nattakka deċiżjoni bħal din għabbażi li jisma' din hija istituzzjoni li ma twildiċ biex toqgħod tieħu ħsieb in-nies li moħħli qed tifhem għaddew is-sistema biżmien, mhux minn hemmhekk bdejt. Bdejt mill-fatt li jiena naf għax ovvjament inħarreġ lill-allima prospettivi u attwali li biex tibni kultura inklusiva trid iż-żmien. U l-aħħar ħaġa li jew aħjar l-ar ħaġa li tista' tagħmel huwa li l-komunità li titħaddem din il-politika inklusiva, din il-kultura inklusiva, din il-pedagogija inklusiva, dal-kurrikulu inklusiv, l-aħħar ħaġa li jista' jiġrilek huwa li jindunaw li se jkun hemm bidla mill-medja. U għalhekk hemm irvel sħiħ tajjeb fil-Junior Lyceum, mela immaġina issa fil-Junior College. Fil-Junior College, sorry, mhux il-Junior Lyceum, tajjeb, hemm irvel sħiħ. Mela diġà naf minn stejjer oħrajn finħawi oħra tal-pajjiż u barra mill-pajjiż li meta inti tipprova tajjeb miċ-ċirku ġibu kwadru mhux se jirnexxielek, bl-impożizzjoni, laqqas jekk tisforza u tagħmel tajjeb l-impożizzjoni u l-awtokrazija li trid. Mela diġà bdejna tajjeb fuq parodija tal-inklużjoni u mhux inklużjoni, għax l-inklużjoni hija mibnija fuq bini kollettiv ta' kultura, politika u kurrikulu u pedagogija. Dik l-ewwel ħaġa. Biex tifhem il-ħsara li tista' ssir, titmur għall-memorja għalfejn twaqqaf il-Junior College. Il-Junior College twaqqaf biex jalef lill-università biex jipprepara mela lill-istudenti tajjeb, allura qed tassumi li diġà deħlim ċertu kwalifiki tajjeb fit-triqithom lejn l-università. Mela m'għandekx il-kultura ta' inklużjoni, per eżempju, li għandek fil-higher secondary, li imbniet u twaqfet speċifikament b'din l-idea li jisma' ma jimpurtax. Ħanħallu l-bib miftuħ. Ma tħaġ blow levels jew bis-sekk kollha, imma waqt li qed tipprova ġib is-sekk ħantik l-opportunità wkoll li tkompli bil-vjaġġ edukattiv. Dak huwa setup tajjeb partikolari, setup speċjalizzat fejn min qiegħed jgħallem hemmhekk jaf għal xi xdieħel. Mela il-memorja mbniet fuq dak il-kunċett. Hawnhekk m'għandekx il-memorja li qegħdin nitkellmu dwarha, Junior College, m'għandekx l-istorja li qegħdin nitkellmu dwarha, għandek storja totalment differenti, storja mibnija fuq l-assunzjoni tajjeb li dawn it-tfal deħlin bi kwalifiki u aħna ovvjament inkompluhom għall-università. Mela inti ovvjament immaġina tifel dieħel
bċertu nuqqasijiet fil-ħiliet. F'kultura pseudo inklusiva. Għax inti dik il-memorja m'intix ħadd ix-share switch u se jkollok kultura differenti. Inti se tidħol bħala square peg in a round hole, bażikament. U allura l-antiċipazzjoni tiegħi jalla għandi tort jew għandi żball hija li se jkollok darwinizmu edukattiv fejn għandek prattikament selezzjoni naturali ta' tfal, ta' żgħażagħ li daħlu hemmhekk u sabu tajjeb ambjent li huwa kollox barra inklusiv. Ambjent fejn letteralment tħalt fl-oċean, issa hija. Jekk jirnexxielek, jirnexxielek. Jekk ma jirnexxielekx, ma jirnexxielek. Ġifieri dik hija ovvjament il-profezija jalla hija profezija ħażina. Żbaljata tiegħek. Li di tal-square peg in a round hole smajt hemm dal-ħassib iswed. Nsejt x'ismu sta. Imma huwa intellettwali żagħżugħ ħafna Amerikan li beda jitkellem ħafna fuq ħafna problemi li nħolqu bl-affirmative action. Fej kellek ħafna nies li ġew minn inner cities. Ma kellhomx il-background. Sforz li ma kellhomx il-background, ma kellhomx il-ħiliet, jisfurzawhom permezz ta' sistemi tal-affirmative action biex ikunu imsieħba Ivy League colleges, jaslu hemmhekk iħossuhom kompletament ħuta barra mill-ilma u mhux tal-li taċċelera l-edukazzjoni tagħhom, anzi kontra li tiddiswadihom għal dejjem. Illum ovvjament 3 deċenju fuqhom f'din is-sistema. Coleman Hughes, familjari ma' Coleman Hughes? Mela. Ħanajdlek dijem John. Jien dejjem ippritkajt li parodija tal-inklużjoni, parodija hija għar mill-elitiżmu. Għax ma l-elitiżmu ta' fejn int, ma l-elitista ta' fejn int, ma mal-parodija inklusiva ma tax fejn inti. U l-ħsara li ssir, meta inti għandek parodija ta' inklużjoni ħafna għar minn sistema elitista. X'inċentiva, ħanala kważi robna l-erbazjetta. Mela, x'inċentiva ma taħseb din il-bidla fil-junior college? La darba kien hemm il-higher secondary. Il-higher secondary kienet jaqdi l-funzjoni tiegħu. X'inċentiva biex il-bidla s-seħ? Mela, dan li se ngħidlek jista' jkun fil-livell ta' spekulazzjoni għax m'għandix fidejja. L-evidenza jiena akademiku li nimxi bl-evidenza, allura nammetti li forsi hemm element spekulattiv, imma ovvjament għandi l-esperjenza. L-ipotesi. Ovvjament id-demografija hija li hi, John. U l-istituzzjoni qegħdin iħossu tajjeb in-nuqqas ta' studenti fiħdanhom. X'ġara bi gvernijiet differenti. Flok li ovvjament għamilna riflessjoni dwar is-servizz pubbliku, dwar il-proviżjon pubbliku, ħallejna l-istituzzjonijiet pubbliċi ta' jikkompetu kontra xulxin għall-istudenti. Issa mhux xjenat fil-pubbliku, jien naf xjenat fil-privat. U dik forsi l-idea li hemm xi armonija fis-settur hija gidba. Fil-fatt hemm kompetizzjoni toqtol tajjeb bejn l-istituzzjonijiet għan-numri. Għaliex in-numri neżlin. Mela għandek il-numri neżlin? Numri tal-edukazzjoni post-sekondarja, ġifieri fil-sixth form qegħdin nitkellmu. Junior college tilef il-numri, higher secondary tilef il-numri, ovvjament qegħdin jattribwixxu dan it-telfin għat kabbir tal-MCAST, mela flok li l-entitajiet pubbliċi jaħdmu fl-imkien u ma jiddublikawx il-xulxin, fejn tibda il-ħela u l-mismanagement tar-riżorsi. U allura minix se nimpressjona ruħi meta ngħidu li m'hemmx flus għall-allima, għaliex hemm ħafna ħela ta' flus ġejja mill-mismanagement tar-riżorsi. Mela, u fuq dik in-nota għadna mhux nixlesti fadlilna l-aħħar biċċa mhux ħażin fil-verità, ma ħanaddu l-ikla wkoll qed ixxommu il-burgerin xtawa. Dal-burgers ġabdejtu tixfu minn ajri nispera li le. Le mhux hekk, dan it-tama li huwa biss in-nar. Mhuwiex biss in-nar, mela hija nħaffu. Mela, issa ħanaddu sezzjoni li tissejjaħ il-patruni jistaqsu. Il-patruni jistaqsu miġjuba mill-Maypole, il-bib tal-Maypole li wkoll qed nixru xi ħobs tagħhom bħalissa fuq.
Maypole, ovvjament, huma azienda b'istorja kbira fil-Fran, sa minn dejjem il-ħobża Maltija ħmewa bl-aktar ingredienti sempliċi u għalhekk il-kwalità hija li. Mela, rikorru għand il-Maypole li qegħdin ma' Malta kollha, l-lum għaddejna wkoll qegħdin taslima kantuniera. 27 ħanut biex il-ħobża tal-Malti issibuha friska il-ħin kollu u kuljum. Ħajru koll Derek Meats in the house, bro, għal-ħalli l-burger, ili nafek iktar minn kulħadd ta' ġew. Dak nofsu Finlandiż, ta'? All right. Dak nofsu Għanna fuq Finlandiż. nitkellmu mela. Ejja. Huwa parti kbira mill-edukazzjoni tiegħi wkoll. Isma' qabel ma ngħaddu għal dil-biċċa, ħantik tip. Proset. Il-patruni tajni jom wieħed ukoll, mela, dan il-ktib huwa fidejk L-apparanza dei bambini. L-apparanza dei bambini film ċoe il-kidba ta' Roberto Saviano u kol saret film, rebaħ il-Berlinale, bieħ il-Golden Bear, hija l-istorja ta' dal-grupp ta' zazax middle class meta għedu middle class ġiviri ommu jkolla ħanut sartorjali u l-missir ikun għallim, ikunu jaqlaw jikluha, imma u it-tifel protagonist ikun imxebba jara l-missir u l-ommu skjavi ta' din is-sistema kapitalista, allura jeleġġi li l-aħjar triq għalihu hija li jitħabbeb mal-kamorra u joħloq di paranza jedula, gang tal-kamorra. Paranza hija ħutu huma a school of fish minn hija. Bl-Ingliż huwa piranhas. Saviano huwa wieħed nistar wieħed mill-eroj tiegħi. L-istess tiegħi wkoll. Ma nafx taħseb dwaru. L-istess tiegħi u nista' nifhem il-Malta x'qrajt il-Savjano. Ekku, meta taqra Gomorra u tisma'hom kif jinnegozjaw l-appalti, kif imbagħad isefnu fin-nofs il-politika. Tibdet, aħna l-istess, sempliċement ma noqtlux daqstant nies. Qabel ma ovvjament tħanna f'dik li hija mument storiku tagħna, kont mitla ħafna John ta' Ċipru. Issa kont għadni qasqrajt il-Savjano, pero kont nara xaġa stramba fid-disajnijiet, kont nara megastores li kont narhom l-Amerika u l-Kanada. Kif jista' jkun popolazzjoni? Sempliċement id-doppju tagħna jistgħu jappoġġjaw. Kont inti nxomma. Meta ġiet il-kriżi finanzjar bdejt nintuna l-investiment maħmuġ. Tajjeb mir-Russi, etc. Ġifieri anka tħares madwarek u tkun daqsxejn intelligenti tinduna li l-affarijiet mhumiex f'posthom. Savjano għajn imbagħad nifhem aħjar l-affarijiet kif jaħdmu. Fejn huwa possibbli tkun qed tixtri xi ħaġa minn għalik tad-ditta leġittima u għandek is-sem tal-kamorra hemmhekk tajjeb fil-produzzjoni tagħha. Tajba dik ix-xena. Ekku. Mela, id-Derek li wkoll sieħeb bil-film, u mhux Derek ta' jismu, dak Andrew jismu. Imma ħadd ma jgħidlu Andrew. Tipo naħseb, ommok imma Andrew tajlek? Ija. Għax kella l-kulħat. Għax id-Derek huwa l-laqam tal-familja, daw tal-laħam tal-bel, tas-suq. Mod stereotipat John jagħmel hockey player tajjeb, għax għandu l-robustiċità. Ejja, u rugby player, dak konna nkunu, dak għandu disciplina inkredibbli. Dak konna nkunu paċi fil-flimkien, fl-apiċi glorjus tagħna, fitli ta' fil-ħodu, qed niftu xi fliexkun vodka ġdid, nferraw l-aħħar round, jieħu l-aħħar groked li sejjer jintlaq tax-xogħol. Meta kellu 16-il sena, ta' 16-il sena u anka qabel, fl-4 ta' fil-ħodu kien imur jiftaħ il-ħanut, men. Beħek, u mbagħad imur jagħmel ġurnata xogħol. Mamul minn xi għamla, ma nafx, vikinga. Mela, id-Derek rid tistaqsik. Inti familjari ma' sistema tal-patruni? Żgur. Sewa, issa l-patruni għandhom l-opportunità li l-ek jistaqsuk xi mistoqsijiet. Mela le? Issa Derek qed jistaqsik. Qegħdin induru mat-tema ta' kultura li qiegħda żommna lura mill-esperjenza tiegħek kif nistgħu nibdew b'din il-bidla kulturali. Jekk, insomma, xem iktar memmus. Dik oħra, orret. Naħseb il-bidla kultura, kif nifhimha jien sintendi, tifhem tibda billi nliberaw li nfusna ġifieri noħol u għax inti semmejt ħafna drabi il-poter.
Tajjeb, il-poter jibda propju mill-liberazzjoni tal-bniedem li jinduna li qiegħed fid-dinja u qiegħed mad-dinja. U la qiegħed fid-dinja u mad-dinja għandu responsabilità li jidħol f'relazzjoni kritika mad-dinja. Sabiex din tiġri, irid ikollok dawn l-ispazji li jilliberaw din il-possibilità. Tajjeb, u dawn l-ispazji mhumiex l-iskola biss. Tajjeb, l-iskola għandha il-limiti tagħha. Tagħmel differenza? Iva, imma ma tagħmilx id-differenza kollha. L-ispazji li semmejna, tajjeb il-partiti politiċi, il-Knisja wkoll, tajjeb għandha tradizzjoni ta' trasmissjoni, tradizzjoni storika fil-familji u spazji oħrajn. Ġifieri hemmhekk jibda il-bidu ta' kultura differenti. Ma naħsbux li l-iskola se tagħmel id-differenza, għax hekk qegħdin nistennew li l-iskola tagħmel id-differenza ma nista' naslu. Rridu nassumu mela responsabilità kollettiva li nikkreaw dawn l-ispazji. U dawn l-ispazji jeżistu, però sfortunatament huma riproduzzjoni ta' din ir-relazzjoni trasmissiva li nassa nitkellmu dwar għal dawn l-aħħar 4 sigħat. Ħansaqsik mistoqsija miżajjena ma tiegħek. X'taħseb il-medja xi rwol għandha f'da kollu? L-istessu, il-medja fl-opinjoni tiegħi qed tiglorifika ħafna mill-problemi li għandna. Kull darba li nkun fuq il-medja ħafna drabi l-ewwel ħaġa messaġġ tajjeb li nirċievi huwa issa ħuj qed titkellem taf ma' min ħadd titkellem hu mela baxxi il-ger. Mela il-medja li għandha viżjoni verament limitata tal-poplu. Ma tistax ikollok poplu liberat jekk inti tqisu tajjeb bħala poplu tajjeb ignorant biex ma niżax il-kelma l-oħra. Tajjeb, il-moment li inti ċaħħat il-poplu minn din il-possibilità, minn dan l-arfin li jekk tipprovdilu ambjent san, kapaċi jsir intellettwali, hemmhekk ovvjament għandek il-mewt tajjeb kulturali ta' din il-popolazzjoni. Ġifieri dik hija importanti ħafna li nirrealizzaw. Il-medja bl-istrateġija tagħha, bil-kunċett tagħha ta' bite-sized, information, ħafna drabi tispiċċa tibbanalizza tajjeb id-dinja. Ma naħsibx li qed tagħmel servizz li għandha tagħmel f'dak li għandu x'aqsam ma' sustanza u profondità. Din naħseb l-ewwel intervista f'ħajti mill-medja fejn kellna ċans nitlu daqsxejn tajjeb fil-profondità mhux il-ħin kollu isa. L-urġenza biss il-burgers ta' Derek għamlet. Ejja, ġifieri l-emanċipazzjoni tidħol tajjeb fil-kunċett ta' slow cooking. Tistennix fast food tajjeb u emanċipazzjoni ma jmorrux flimkien. Naqblu. Mela, jekk se nżidu, mela di minn saqsija. Id-Derek ukoll. Mela, Derek reġa saqsik, jekk se nżidu din l-entità tal-għalliema. Iva. Għall-aġenzija tajt inti hux. Iva. U se nżidu l-kwalità mhux se jonqsu in-nies eligibbli li jgħalmu ħabba l-kwalità, l-aċċess li huwa importanti. Mhux se jsir iżjed ibes, għax għandek dal-konflitt bej il-kwantità u l-kwalità. Xirrit, kiena missier. Tajjeb, u ma nistax inserraħ moħħi li l-vjaġġ kollu edukattiv ta' wliedi huwa vjaġġ ta' kwalità. X'iswa li jkollok li tsma inkompetenti, tajjeb li tsma li ma jistawx u ma għandhomx ikunu fil-klassi ta' wliedek. Ġifieri, meta tafas il-vit hemm possibilità iva li tonqoslok il-kwantità. Però nerġa' nirrepeti li l-kwantità mhix sempliċement funzjoni ta' nies li mhumiex interessati, mija funzjoni wkoll ta' deployment u maniġjar ħażin tar-riżorsi. U riżultat ukoll ta' storja kif għadtlek ta' negozjar fejn l-istat għandu jdejh marbutin u jrid jaħji lill-professjoni billi joħroġ tajjeb lill-allima jew parzjalment jew totalment mill-klassi biex jagħmlu affarijiet differenti minn dak li kienu mħarġin li jagħmlu. U biex nżid
milli attenta ġifiri biex inkompli nlaħħam, naħseb hemm bżonn kbir ta' konsolidazzjoni tal-affarijiet li qed nagħmlu u anke dal-element tal-slow cooking naħseb għandna wkoll napplikawh għal ix-xorta aħjar naqbdu 5 modijiet flok 10 ma dawk il-5 naqbduhom kif suppost. Jiena perswas li il-pagi huma problematiċi għax naf nies li ikunu kieku edukaturi kapaċi ħafna, imma jgħidulek imma madonna 1200 fi xahar. Immur mal-gaming, naqla 1800 customer care, nlesti fl-erba u tafki, m'għandix dik ir-responsabilità mal-ġenituri. Però tmur oltre ġon tal-paga ġifieri. Għax hekk mmorru għall-paga l-Estonja li tiġi eżattament fir-rankings tajjeb, wara l-Finlandja l-pagi tagħhom miżeri, ta' ġifieri nistien ngħidlek ġifieri. Miżeri. Ferm inqas minn dak li jaqla l-Malti hawnhekk. Ġifieri għalhekk naħseb irridu bidu ġdid u mejda ġdida tan-negozjar, ħalli hemmhekk ma tkunx negozjar biss ta' pagi, imma negozjar ta' kundizzjonijiet, negozjar ukoll li huwa abbinat ma' viżjoni ta' fejn irridu nieħdu s-sistema edukattiva. Ili nippretka s'issa ħadd ma ta' każ li l-pajjiż John ilu ma jieqaf bħala pajjiż u jirrifletti dwar l-edukazzjoni b'mod pubbliku mid-disajnijiet ta' ġifieri jiena niftakru dak il-moment. Fid-disajnijiet konna din niddiskutu l-istrateġija ġdida tal-kurrikulum minimu nazzjonali u b'mod spettakolari kienet verament emozjonali. Iltqajna għal jumejn sħaħ jien ngħid hemm bżonn ħafna iktar stakeholders differenti bil-ġenituri, bil-diretturi, bil-employers kollox, l-università f'għajnija, l-università kulħadd jiddiskuti aspetti differenti, dimensjoni differenti tal-edukazzjoni. Inna mid-disajnijiet ma nieqfu bħala pajjiż u nirriflettu pubblikament flimkien fil-kollettiv. Ġifieri nieqsin ukoll mill-waqfien u mir-riflessjoni. U dik nara f'ħajti ta' ħajti sarina individu ovvjament minix kumpless daqs is-sistema edukattiva, insomma l-mara tiegħi ma sibx taqbel. Imma meta ma nirreflettix u sempliċement naġixxi ħatasal għal-burnout, ħatasal ħafna deċiżjonijiet li setaw kienu ħafna ħjar. Tiżvojta ġo. Tiżvojta tank mingħajr bżonn tkun ħafna. Tibda tgħix għal kuljum, għall-ġurnata, tifhem? Li riflessjoni reflexive society is definitely a better one. Mela, patrun li ġib l-isem ta' Robert Formosa interessanti, għamel ħafna riċerka fuq għamel ħafna riċerka fuq il-kanċer u fuq nsejt laħla x'kienet. Mela, x'aħseb li hu l-rwol tas-sistema tal-edukazzjoni fil-kultivazzjoni tal-kreattività, speċjalment fit-tfal, u jekk jaħseb li s-sistema li għandna hux qed tilħaq dan l-iskop. Ovvjament li le. Daw ma jkunux raw it-taħdida, ta' ġifieri daw kunu staqsew qabel ma wasalt inti. X'taħseb li hu l-rwol tas-sistema tal-edukazzjoni fil-kultivazzjoni tal-kreattività? Appuntu, sijatilu naħseb, issa, għamilna l-konnessjoni, għax waħda nista' nagħmel, bejn il-ħsieb kritiku u ħsieb kreattiv. Issa dawn iż-żewġ elementi, il-ħsieb kritiku u ħsieb kreattiv, fil-iżvilupp intellettwali tal-individwu huma meqjusin bħala fost l-ola f'dak li għandu x'jaqsam ma' żvilupp intellettwali. Inti għandek higher order cognitive skills, ngħidulhom bl-Ingliż, u lower order cognitive skills. Lower order cognitive skills huma propju ir-rote learning, jiġifieri it-tagħlim bl-amment, ir-regurgitazzjoni, tajjeb ir-repetizzjoni propju ta' dak li inti l-informazzjoni li tkun akkumulajt. Mela meta ovvjament qegħdin nigglorifikaw u nipprivileġġjaw dan it-tip ta' talim, jekk tissejjaħlu talim, tajjeb li rridu nkunu nafu li ħallejna tfal tagħna fl-iktar saffi baxxi tajjeb tal-iżvilupp intellettwali tagħhom. Dawn huma ħiliet John, mela la jikbru tajjeb f'xi siġra, la jiġu bil-maturità din hija mit ieħor, tibżax dawk takkwisthom l-ogħla livelli ta' żvilupp kognittiv biżmien meta timmatura bl-esperjenza bil-maturità mu veru xejn.
tista' tixjieħ u ċertu ħiliet bħal ħsieb kritiku, ħsieb kreattiv, il-kapaċità li tanalizza, il-kapaċità li tartikula b'mod profond, il-ħila komplikata tal-interdisciplinarità, il-kapaċità mela li ġib suġġetti differenti biex tanalizza fenomenu, issue, etc. Dawn huma ħiliet li ma takkwistomx bil-maturità, ma jiġux bil-maturità, imma takkwistom fi proċess edukattiv li ovvjament se jgħinek tiżviluppom. Ġifieri din hija importanti ħafna. U l-kreattività u l-ħsieb kritiku, mela ħsieb kreattiv u ħsieb imorru flimkien u huma fost l-ola ħiliet. Mela meta qed ninċaħdu l-tfal minn esperjenzi ta' ħsieb kritiku u ħsieb kreattiv qegħdin inċaħduhom mill-ola żvilupp tajjeb mill-ola elementi tal-iżvilupp konjettiv intellettwali tagħhom. Allora mhux kombinazzjoni li dawn it-tfal jgħaddu minn kull xadba tajjeb li noħolqulhom fajnejna huma suċċess, però fir-realtà meta jiġu l-università nibdew insibu nuqqasijiet kbar f'dawn il-livelli għolja tal-iżvilupp intellettwali ta' tfal, mela huwa perfettament possibbli. Tajjeb, li tfal tagħna jgħaddu minn kull ostakolu nintuhom, fajnejna huma tfal suċċess, però mbagħad niġi jien u ngħidlek isma' daw it-tfal għandhom nuqqasijiet kbar f'ċertu ħiliet partikolari. U għalhekk għandek dan il-paradoss bejn aktar kwalifiki, tfal qegħdin jikkwalifikaw iktar, tajjeb ferroviji wara l-ismijiet tagħna, però ħiliet qegħdin jonqsu. Tista' tifhimha din il-kontradizzjoni, imma nista' nifhimha, illa għaliex ovvjament dawn il-ħiliet li jirrappreżentaw l-ogħla ħiliet intellettwali li l-bniedem jista' jkollu, m'għandniex esperjenzi li jiżviluppawhom. Ġifieri din hija importanti ħafna li qed issemmi din il-persuna. Ġifieri ma nistgħux nilħqu dawk il-livelli jekk aħna ma nilliberawx spazju ħin propju għal dawn l-iżvilupp bl-arfin ta' kemm qegħdin nikkastigaw it-tfal meta niffokaw fuq l-akkumulazzjoni tat-tarif iktar minn kull ħaġa oħra. Mistoqsija li miss mela minn anonimu. Fi żminijiet passati iżda pjuttost riċenti kien mistenni ħafna anzi iżejjed mill-istudenti tal-bied waqt it-teaching practice bħal pereżempju li għamlu charts ta' kull suġġett minn buħtom sa tgħid ċans biex jippjanaw. Naf minn kitibha di. Jiksu il-notice boards ta' sufra bil-pannu minn butom u jisiru jafu x'sena ħajalmu ġumma qabel. U dan kollu bi stipendju normali u mhux doppju bħal tal-infermiera. U kienu mistennija jeċċellaw f'kull aspett ikunu perfetti għax inkella jeħlu. U mingħajr għajnuna sostanzjali mingħand il-gvern lanqas meta jeħlu. Għax lanqas flus tas-CPD ma jieħdu bħal l-infermiera. Issa, il-livell ċarament naqas għax qed jilħu għalliema li m'għandhomx Ingliż u Malti tal-livell, mhux kapaċi jaħdmu taħt pressjoni u stress u qed ituhom kollox fuq platt tal-fidda. Tantu hekk li bl-A levels saru jilħu għalliema magħrufa bħala supply u dawn ikunu responsabbli daqs għalliema tal-università. Taħseb li dan qed isir għax m'hawnx għalliema biżejjed u taħseb li din hija soluzzjoni sostenibbli għal-futur jekk lex jista' jsir biex jilħu iżjed għalliema ta' livell. Jiena nħoss li il-podcast wieġeb ħafna minn Ekku, ġifieri. Hemm xi ħaġa li sta. Ovvjament missejna wkoll ma' din l-idea li ovvjament li tkun għallim hija responsabilità enormi u ma jistax ikun nerġa' nirrepeti li jkollok lotterija f'dik li hija professjoni, okay? Għaliex f'professjonijiet oħrajn bit-tradizzjoni twila din ir-realtà ma jittollerawx. Anzi, jekk ikollok xi ħadd li jilaba ta' tabib, dan huwa meqjus bħala frejat u frodolanti. Mela dak li huwa frodi f'dik il-professjoni huwa ovvjament aċċettat fil-professjoni tagħna. Kif qatt nistgħu niġu konsidrati fuq l-istess livell ta' professjonijiet oħrajn. Ġifieri it-tkissir tal-professjoni tajjeb ġibnija bidejna meta ħadna dawn it-tip ta' deċiżjonijiet. Fjakki. Profs, minnaħtar aħna resti, qabel ma nagħlaq jiena nixtieq nirringrazzja l-azzjendi li tuna sasten, Maple, l-lum għana d-dereka u għana Free Hour, l-Stretta, Kutrikon, grazzi l-Garmin, eCab, State of CBD, Shoulder Compliance u l-Agenda.
Xorta ma ksenniex ir-rekord ta' Fidel, 5 snin, 5 sigħat. Fidel Castro. Dak kien magħruf għal daw il-priet kit twal u twal. Li twal taħdita li kelli sissa ma' Mark Camilleri. Si. Li kienet fil-verità kien 11 siegħu samta ferba. Imma peress li kien qiegħed barra minn Malta kelli opportunità waħda u kont qiegħed hemmhekk għatlu saxel il-kamra u letteralment nikol quddiem waqt li qed nitkellmu ġifieri. Pero naħseb robna l-4 sigħat. Kienet taħdita, mela, minnaħa tiegħi biex nagħti sommarju, kienet taħdita vitali għal dak kollu ġbiri nittama li din il-konverzazzjoni minnu segwaċ tal-podcast jara, probabli ħajkollu jara iktar minn darba, għet nassumi li ħajkollu jaraw wkoll bħalma miltien pinna u bitċakarta biex jieħu n-noti u fejkun hemm bżonn iwaqqaf għax inħoss li minkejja li l-edukazzjoni fis-sens formali żgur mhix is-soluzzjoni għal kollox, l-iskola mhix is-soluzzjoni għal kollox. Però din it-taħdida vera tixed kemm l-edukazzjoni qiegħda mifruxa kullum kien mill-knisja l-iskola għal dit-taħdida li kellna issa għal konverzazzjoni li ħajkolna hemm barra għal kif ninteraġixxi ma' minn bax-xufier li saqnijaw. U t-tieni ħaġa li minkejja mhijiex is-soluzzjoni għal kollox. Issiba f'ħafna bnadi importanti u hemm bżonn li tingħata ħafna iktar referenza. U mhux bħalli kieku qed noħolmu, mhux bħalli kieku qed ngħidu isma' dan hu tal-idea li nixtiequ hija ma tal-idea l fejn jeżist fid-dinja imkien f'moħħok mela forsi nilqu. Imma meta diġà hemm daw il-case studies u jiena mħajjar ħafna li nagħmlu da dokumentarju fejn morru sal-Finlandja u niltaqgħu ma' edukaturi u naraw, niltaqgħu ma' l-istudenti u naraw. Naħseb li hemm bżonn kbir biex din xorta ta' pedagoġija kritika intu ħafna iktar importanza fis-soċjetà tagħna. Għalija dak kien wieħed mill-podcasts akademiċi li sawru li ħafna iktar l-arfin u naf li perswas li ħankun qiegħed ikolli taħdit ma' ħaddieħor u ħankun qiegħed nirreferi għal dal-podcast hawnhekk niftakar li Karmel qal din it-tali ħaġa ħadd tkun qed torbot mal-politika, mas-soċjal, ma' ħafna. Ħallejna ħafna affarijiet barra, pereżempju l-impatt tal-COVID fuq l-edukazzjoni fuq it-tfal, ovvjament li hija tema rikorrenti li kommentajt fit-tud wara. Jista' jkun li teżisti soċjetà mingħajr skola, dik wkoll tema kbira, qed tifhem, waħda mill-xenarji futuri li n-nies rikorrentament jiddiskutu. Jew jekk mhux soċjetà mingħajr skola. Jista' jkun hemm imseħbin tal-iskola, qed tifhem, li ovvjament joffru parallelament parti mill-kurrikulum, insomma hemm ħafna xenarji. Perswas li hemm ħafna fejn morru. Xtaqt nistaqsik, però Lilen mill-lat akademiku, taħdita, ġderlek, kif kienet l-esperienza tijak fuq il-podcast? Min semmiħ regolari għatli? Ejwa. Ifimni, kif għatlek, l-ewwel darba l-medja tatni dill-opportunità li l-in mill-isa tal-5 minuti, 10 minuti, tifem bite-sized, xandira bite-sized, għal opportunità biex naħseb jiena naqsam ma' nis li ma naħsibx li huma mainstream uħut minnhom, tajjeb, din l-opportunità li nuri kemm mi profonda l-edukazzjoni, kemm hemm għażliet importanti li għandna nieħdu, li lim minn dawk l-għażliet tekniċi li normalment nippreokkupaw moħħna bihom, li dawn l-għażliet huma essenzjalment etiċi u morali, li dawn l-għażliet mhumiex innoċenti jew apolitiċi, anzi għandhom kontenut qawwi politiku u fil-waqt li ovvjament kien hemm ħafna kritika, engagement kritiku, però ħallejna it-tama u t-tama qiegħda fil-fatt li kemm meta ddiskutejna r-riżultati elettorali, kif ukoll meta ddiskutejna sistemi edukattivi oħrajn qegħdin nuru kif attinti mod konkret li l-inġustizzji soċjali li karatterizzaw is-soċjetà tagħna huma reversibbli. Għaliex għax huma ovvjament ġejjin mhux mid-divin imma mill-attività umana tagħna.
Professor Carmel Borg, grazzi ħafna tal-li l-għajt l-istadina tiegħi. Taħdida tkompli fuq il-bejt. Patreon.com/John Mallija biex ikolkom aċċess esklusiv għal-poddati tagħna qabel f'dak il-każ tkunu privileġġjati. Seguna fuq il-Facebook, l-Instagram u TikTok. Infakkarkom li din il-poddata hija wkoll imxandra fuq il-Love in Malta għall-darbohra. Professor Borg, grazzi immensament tal-ħin tiegħek. Grazzi lilek. Saħit.